الدياريو 1983 il-ħadd 9 ta' Jannar. Joyce u t-tfal illum telqu lura lejn Malta. Għaddejna ġimgħa flimkien f'Camigliatello Silano fil-Kalabria. Għall-ewwel darba ħadna esperjenza fil-muntanji miksijin bis-silġ. ħadna ta' sew pjaċir. Imxejna, ġrejna u gawdejna fuq is-silġ. Ħadd ma beża jiskidja bil-bob, forsi ma bdejniex nirrealizzaw ċerti periklu. Infatti Joyce ħaddit għal dara. Marco ta' 2 u nofs ħabat rasu fuq is-silġ, fortunatament bla konsegwenza. Massimo u Mariano tgerbu fuq il-bob u jien stess ħadd aktar minn tkaxkira. Waddabna blalen tas-silġ il-xulxin, kilna tajb immens. Insomma uġobna kollox. Vaganza li żgur maħniex se ninsew. L-ambjent tal-muntanja kien isaħrek. Mill-quċċata tal-muntanja kienu jidhru żewġ naħat tal-Baħar Mediterran, it-Tirreno u l-Jonio. Dera panoramika unika. Iżda għaddiet ukoll. U jien rġajt waħdi. Nerġa' narhom flejt. 12 ta' Jannar. Waslu Charles, Doris u Katja Stroud. Magħhom ġiet ukoll Cora Ellul li jien ma kontx nafa. Ġew ġimma vaganza u fl-istess ħin jagħmluli kumpanija. Huma ħbieb tal-qalb u kienu jgħinuni ħafna fil-festa tal-ħbiberija. Lil Charles jien daħħaltu jgħin fl-attivitajiet tal-għażel billi kont tlabtu jgħin inorganizza l-festa tal-ħbiberija fl-1978. Wara hu kompla fil-partit. Bħalma jiġri li kull darba li jitilqu minn ħdejja Joyce u tfal, anki din id-darba ma kellix wisq abtit nara u niltaqa' ma' ħadd. Għadni qalbi sewda wara li Joyce u tfal telqu l-bieraħ. Iżda għamilt sforz u komplejt magħhom. Charles u Doris huma tip ta' ħbieb li jogħġbuni ħafna u għalmenu ma kienx se jkolli nies li m'għandix gost bihom. Ma nistħix minnhom lanqas. Lil Cora għalkemm ma kontx nafa sibta tfajla simpatika u ferrieħa u malajr morna tajjeb. Is-sibt 15 ta' Jannar. Għaddej ġimgħa indawwar il-Charles u l-oħrajn fl-isbaħ postijiet ta' Ragusa u Linawi. In-nisa jsajru indoqqu d-diski, nilabu l-karti u nivvintaw l-lob li min jirbaħ jagħti kastigi strambi kemm jista' jkun. Charles ġenni naħsli l-għaxara lil Cora bil-bajt frisk, jew Doris timla wiċċa bil-fom tal-leħja, jew kienet imġela tilbes il-qalsit tiegħi li kien jiġiha baħar. Iżda waslet l-aħħar serata, xrobna kemm flaħna, amaretto di Saronno. Labna l-karti, daqqejna u kantajna. Intfajna nisfnu sal-4 ta' filgħodu. Ħadna pjaċir immens. Tħaqna daqs forsi qatt qabel fomorna. Iċkejkna Katja baqet rieqda fuq is-sufan isu ma ġara xejn. Anki fil-karozza kantajna u qbiżna mad-diski sajfin, Lulio, Soleado u oħrajn. Għamilna affarijiet tal-ġen għax anki l-karozza bdejt inżeffen mal-mużika billi ndawwar l-steering li emmulaw. Imma ta' bilħaq ħadd gost bil-kumpanija tagħhom għaljenawni tassew. Il-ħadd 16 ta' Jannar. Charles, Doris, Katja u Cora telqu u t-tluq tagħhom ħassejtu u jien rġajt bdejt inħoss il-pis jiebes tas-sitwazzjoni tiegħi. It-tlieta 25 ta' Jannar. Jiġrili li nieqaf għal ħin twil naħseb, niċċassa fil-vojt u ma jkolli ftit nagħmel xejn. L-appartament ta' Palazzo Jina spiċċa lija, niftakar f'Joyce u t-tfal, speċjalment Marco, u jagħtini li rrid ninfaqa nibki. Ma rridx noqgħod aktar waħdi f'Marina. L-erba' 26 ta' Jannar. Ktibt lil Silvana Kristina u ċempiltilha. Tkellimna dwar il-qadda politika f'Malta. Dawn huma noti ta' ħsibijiet li jaħkmuni. Why dormant? Us and them. A case or no case? If yes, what action? What if not rethinking? What does Edifin Academy think? Legal. Return with risks involved. United Nations Refugee. Mark Time. Partit Nazjonalista Initiatives to clarify and defend, cover the case, etc. Electoral Register. If I return facing the risks involved. A carefully planned return. Timing factor.
build up before arrival, mobilizing party if arrested, etc. If I stay in Ragusa, either for transmissions here, what are party's intentions following Tribunal Regionali decision, which could be yes or no or ad alsiora. B. Failure of any other solution in Rome, etc. Thinking of long-term solutions. Becoming unbearable for me and my family to keep on deprived of each other. It will therefore become imperative for us to stay together from September onwards. This creates a difficult situation for us. Some of the problems will be A. Residence, B. Schooling, C. Income, D. Legal position in Italy, E. Be useful for the party, F. Our home and belongings, G. Intention to return home, H. Others. Il-ġimgħa 28 ta' Jannar. Mort Ruma niltaqa' ma' Edi. Kif rajtu, wiċċu kien għajjin ħafna, unkwetajt, però l-lejla għaddeħ tajjeb u raqgħet sew. Imxejna ħafna mat-toroq meraviljużi ta' Ruma. Tkellimna ħafna u fit-tul dwar il-problemi, il-kastijaj, is-sitwazzjoni f'Malta, eccetera, u dwar l-inizjattiva l-ġdida tal-President Agata Barbara biex tirrimedja s-soluzzjoni tal-kriżi. Edi ma tantx wera entużjażmu u għandu raġun. Jien ukoll inqisha bla ebda prospettiva ta' suċċess. Infatti, dwar żblokk tas-sitwazzjoni jiena ninsab pessimista ħafna. Mintoff u sħabu ftit għandhom interess biex jiċċaqalqu. Ma jemnux fid-demokrazija ġenwinament. Korruzzjoni bla rażan rikonoxxuta minn kull gvern barrani. Jinteressom biss li jibqgħu fil-poter. La darba ma jaslux biftehim suret in-nies bir-rispett tal-prinċipji demokratiċi jista' jkun ġustifikat li tinħoloq sitwazzjoni qawwija ta' social unrest. Hemm skop għalih il-qat, in-negozju wieqaf, korruzzjoni bla rażan, skejjel privati, etc. Iżda jidher ċar li m'hemmx biżżejjed leadership fit trade unions fost il-kleru, etc. biex issir xi forma ta' reżistenza deċiżiva. Allura jibqa' biss li jkollna nistennew l-elezzjoni li jmiss. Forsi jsiru l-emendi meħtieġa u mbagħad naraw. Però dan jista' jkun tard wisq. Dan hu kif naħseb jien. Edi fiduċjuż ħafna iktar u ngħid issew lili għamilli ħafna kuraġġ. Jien stess ninsab għaddej minn sitwazzjoni diffiċli ħafna. Waqt passiġġata f'lejla xitwija tħallna naraw film fetwal u li oġobna, l-uffiċjali Il-Ġentiluomo. Bekk din l-okkażjoni servit ta' rekreazzjoni tajba. Iżda barra l-film ħadna pjaċir bl-ambjent taċ-ċinema, komdu, sħun, bin-nies bil-bies eleganti. Kont ilni snin twal ma nidħol f'ċinema, wara llum ħassejt nostalġija ta' meta konna arajjes. Ek konna nqattaw il-ħarġiet tal-weekend. Il-ħadd 30 ta' Jannar. Nino reġa' ġi Ruma jiltaqa' miegħi u ma' Edi u nieżel minn Firenze. Rajna l-partita Roma-Sampdoria li spiċċat weħeb xejn fl-Olimpiko. Kienet l-ewwel darba li Edi ra logħba futbol. Sibna post fil-kurva bil-wieqa. Impressjona ruħu bil-ground mimli. Ħagost. Wara l-partita Edi telaq lejn Brussels. Jiena u Nino għaddejna s-serata niġru mitlufin bil-karozza fit-toroq ta' Ruma. Rajna Trastevere, Piazza San Pietro, il-fanfer tal-Eur li impressjonanti u via Veneto fej kilna u għaddejna l-ħin sa tard bil-lej. Ma naqsitx il-passiġġata ta' via del Corso, Piazza di Spagna, via Frattini, via Condotti u Piazza del Popolo. It-tnejn 31 ta' Jannar. Jien u Nino tlaqna minn Ruma bil-karozza fl-10:30 ta' filgħodu. Min Salerno l-isfel, speċjalment lejn Reggio Calabria, kien hemm riħ tal-biża'. Qatt qabel ma rajt il-kamjons jiskidjaw jew iduru ta' wara quddiem bir-riħ. Sibna l-awtostrada magħluqa ħdejn palmi. Kju ta' 30 kilometru ta' karozzi jistennew li jirkbu minn Villa San Giovanni għal Messina. Impossibbli naslu. Għaddejna l-lejl f'Lukanda f'Palmi. It-tlieta l-ewwel ta' frar.
Wara 26 sija vjaġġ minn Ruma wasalna Ragusa fis-sija ta' wara nofsinhar. It-temp irranġa. Il-ħamis 3 ta' frar. Wasal ħdejja Rodrik Paċ fit-triqtu lejn Malta minn Bologna. Rodrik isegwi b'interess il-ġrajja tiegħi u ġie biex jagħmilli kuraġġ. Il-ġimgħa 4 ta' frar. Wasal Father Peter li waqaf waqt li kien fit-triqtu lejn Malta. Rodrik ma telaqx peress li l-vapur ma ħadimx minħabba strajk. Is-sibt 5 ta' frar. Tkellimt fit-tul ma' Father Peter dwar il-ħidma tiegħi hawnhekk, dwar il-każ ta' ritorn tiegħi f'Malta, dwar l-għażel u dwar problemi oħrajn, fosthom is-seduta ta' Tribunal Reġjonali u x'jista' jiġri wara bħal possibilità li mmur Ruma. Father Peter għandu rispett lejja u jien ukoll insibni nixtieq nieħu l-parir tiegħu. Kont ili nistenna dan il-moment fi ħsibu jkellem lil Lehdi dwar l-impressjonijiet tiegħu. Il-ħadd 6 ta' frar. Wassalt lil Father Peter u lil Rodrik biex jaqbdu l-vapur lejn Malta. It-tnejn 7 ta' frar. Il-birthday ta' Edi. ċempiltlu għall-awguri. Bilan li nbiddel ftit l-ambjent, mort inqatta ġimgħa fil-Hotel Mediterraneo f'Ragusa. Din hija lukanda tar-raba kategorija. Mudlama, kbira u bikmamar enormi. Insomma, ta' ftit flus. Kont diżappuntat li tlift l-appartament ta' Palazzojina fi Pjazza San Giovanni u ma rridx noqgħod aktar maqtuħ waħdi fil-kampanja ta' Marina. Għadni għaddej minn żmien ikraħ. Irrid nara kif inħossni hawn f'din il-lukanda minkejja li hi ta' kategorija baxxa. Wara ħafna riflessjoni ddeċidejt li nikteb artiklu li jitratta l-vera raġuni minn barra dik tat-trasmissjonijiet li jien għaddi ninsab fi sqallija. ċoe sissa l-partit qatt ma esprima ruħu uffiċjalment fil-pubbliku dwar il-każ tiegħi. Din li l-gvern qatt ma keċini uffiċjalment minn Malta tista' tkun problema biex il-Partit Nazzjonalista jiġġieled il-każ. Iżda jien insostni li l-fatt li ma nistax nirritorna jekk mhux briskju ċar ta' arrest jikkostitwixxi diġà ksur ta' dritt fundamentali ta' ċittadin li jidħol liberu f'pajjiżu mingħajr ma jiġi molestat u arrestat għalan politiku. Insomma, naf li jista' jkun diffiċli li jiġi pubblikat peress li l-partit għandu hold komplet fuq il-gazzetta. Iżda rrid nagħmel prova. Dawn huma xi ħsibijiet li laqtuni waqt il-qari jew riflessjonijiet li ġew frasi dwar il-qagħda politika f'Malta. Cosmetics will not disguise the flaws. If one believes in freedom, one believes in the ability of free societies to sort out the problems in the end. Regular parliamentary government has collapsed in Malta. At what price for democracy? Who was to blame? Could it have been evaded? If not, what concrete plans or alternatives were thought of with the aim of saving an already weak democracy? Il-ħamis 10 ta' frar. Edi Fenikadami f'Ruma. Kellimtu bit-telefon. Xejn partikolarment ġdid. Għalli li wara li talaq minn Malta reġgħet saret laqa ma' Barbara dwar is-soltu. Kienu waqfu għal xi ġimagħtejn. Ma tantx nemmen li jistgħu jirnexxu. Il-ġimgħa 11 ta' frar. L-appartament ta' Palazzojina hemm ċans tajjeb li nieħdu fit-22 ta' frar. Ħaddimna pjan mal-avukat Guastella biex nassiguraw li din id-darba tiġi favur tiegħi. Dan kien billi Napoletano, sit tal-appartament ta' Marina, jitlobni iċwieved u jħarrikni biex ikeċċini l-barra. Jien m'għandix fejn imur noqgħod u napplika għall-appartament f'Palazzojina. Ftemna u kulħadd qabel li naħdmu din l-istrateġija. Is-sibt 12 ta' frar. Tlaqt mill-Hotel Mediterraneo u mort lura f'Marina. Ma nistax inkompli. Kamra miżerabbli, spejjeż, karozza mikrija u tiegħi għat-tiswija, inċertezza dwar l-appartament. Insomma f'kelma waħda ddejjaqt hawnhekk ukoll. Il-ħadd 13 ta' frar, il-Karnival. Fil-għaxija l-ħbib tiegħi Kassjano, Fabio u l-mara tiegħu Marija u żewġ kuġini tagħha ħaduni fid-disko jismu Kalikola u Blue Mar.
sfinna u ċajtajna, iżda jien kelli switta qalb fl-istess ħin. Innutawni l-mara ta' Fabio u Marija li ma kontx ftikti, ippruvaw iduru bija, imma bqajt ħafna indifferenti. Għalkemm oġbitni l-kumpanija biex għaddejt serata tal-karnival, ħassejt vojt kbir ġo fija. Wara mort ċena fid-dar ta' Nino u Franka. It-tnejn 14 ta' frar. ċempilli Lewis biex jgħidli l-artiklu tiegħi għaliex minn sqallija twaqqaf milli jiġi pubblikat fil-ġurnal. Għaliex, staqsejtu jien. Għaliex mhux il-moment. Għaliex mhux sewwa li nitkellem dwar il-problema tiegħi jien qabel ma jitkellem il-partit, staqsejtu. U għaliex propju issa? Derli li ma kellux skużi tajbin u konvinċenti għalija u rejtu li ma naqbilx. Lewis biex jikkalmani għalli li se jkun hemm laqgħa nhar it-tlieta fil-partit biex jiddiskutu l-problema. Għatlu li se nistenna x'se jiġri u jekk ma jikkonvinċinix se jiddispjaċini ħafna. Ħassejtni tassew imkisser. It-tlieta 15 ta' frar. Illum l-aħħar jum tal-karneval. Iċ-ċelebrazzjonijiet minix inħossom jiġbduni. Qed inħossni wisq diżappuntat u bil-moral tassew baxx, speċjalment dwar il-fatt li kif diġà kont ħsibt l-artikolu tiegħi twaqqaf għal raġunijiet li ma fimx sewwa u li ma kienu xejn konvinċenti. Fil-għaxija mort Comiso għal kunċert tal-Mattia Bazzar Villa Orkidea. Antonella fil-bidu tal-kunċert iddedikat ħsieb ta' ħbiberija u solidarjetà miegħi. Ħadd miegħi rigal żgħir għal Antonella u ieħor għal ħbib tiegħi Aldo, Mauro, Gianfranco u Bimbo. Għaddejta magħhom qabel u anki wara l-kunċert. Irrakkuntajna tant affarijiet. L-esperjenza tagħhom Sanremo bil-kanzunetta sabiħa Vaganze Romane, il-kunċerti f'Malta għal-festa tal-ħbiberija li tassew imlewhom bl-entużjażmu. Hawn ftakart kemm batejt biex ġibthom, kemm kelli tfixkil mid-dwana, mix-xandir, mill-Bank Ċentrali. Iżda wkoll kemm kelli għajnuna mill-ħbieb fl-organizzazzjoni ta' dawn il-festi. Minkejja kull tfixkil kienu suċċess kbir. Tkellimna dwar il-qada tiegħi u tal-familja, dwar x'se jiġri u dwar ir-ritorn lejn Malta. Dak tiegħi u akkompanjat minn Antonella u l-grupp tagħha. Hekk bdejna naħolmu. Xtaqt nerġa' narahom Malta, nagħmel kunċert kbir ieħor. Huma jridu jiġu, ħassejtni tassew tajjeb magħhom u speċjalment ma' Antonella tfajla tassew sensibbli. Ma xtaqtx nitlaq il-kumpanija tagħhom. L-4 16 ta' frar. L-artiklu għaliex fisqallija ma kienx ippubblikat fuq ordni tal-kap. ċempilt lil Lewis biex insir naf x'ġara fil-jum ta' qabel. Kienet laqa tal-Kunsill Amministrattiv twila li fiha ġew diskussi l-qagħda tal-Partit Nazzjonalista f'Ragusa u dik tiegħi personali. Father Peter kien preżenti f'din il-laqa. Minn dak li qal li Lewis der ċar li din id-darba l-partit iċċaqlaq biex b'mod konkret jipprova jsolvi l-problema tiegħi. Iżda deċiżjonijiet definitivi jistgħu jittieħdu biss wara s-seduta ta' Tribunal Reġjonali ta' 22 tax-xahar u meta Lewis jiġi ħdejja l-ġimgħa d-dieħla. Ġiet diskussa l-possibilità li jien nirritorna Malta bħala ċittadin liberu u kien diskuss ukoll l-artiklu tiegħi li ma ġiex ippubblikat. Jien fi ħsiebni nistenna x'se jiġri fil-jiem li ġejjin. Iżda dan kollu xorta ma kienx biżżejjed biex inbiddel il-pessimizmu tiegħi li qed inħossu jifgani. Ma nara ebda tama, inħoss kbir in-nuqqas tal-familja, inħossni għaċċan li noqgħod mal-ħbieb tal-qalb, nixtieq inħoss il-kumpanija ħelwa u tenera li hawn m'għandix, id-disprat fil-għaxija mal-lejl, infqajt nibki l-ħbiberija ta' Nino importanti, iżda mhix biżżejjed. My problems. A. Job. Salary should cover. Daily expenses, rent, taxes in Italy, Leroica expenses, national insurance contributions. If this does not prove possible, what should be done to balance the difference? B. Flat to settle family is urgent. I cannot stop in front of the problem of the expenses if these are what the market offers.
Jiddispjaċini li tħallejt anki hawnhekk bħala ħidma waħdi mhux mismuħ bla soddisfazzjon avolja dan u xogħol tal-partit ukoll. Jekk ma nċempilxin qatt ma jkolli telefonata mill-partit ħlif meta jkollu bżonn xi ħaġa għalih. Nistenna li frum nirċievi l-gazzetti u kopji ta' handout tal-partit b'mod effiċjenti, mhux kif inhi bħalissa. Ittra Busuttil, dekontroll tad-dar, il-griżma ta' Massimo, għajjitni din il-ħajja fraguża. Niddependi l-ħin kollu f'kollox mill-partit, mingħajr attività. Nistenna l-ħin jgħaddi, il-bot mill-attenzjoni attiva tal-partit. Niġri biss warajh, nittallab bil-ħnina l-bżonnijiet tiegħi. Jaslu, iżda wara ħafna krib, umiljazzjoni u taqtih il-qalb, imċaħħad mill-li nirritorna f'dari, mingħajr familja. Per karità, basta. Il-ħamis 17 ta' frar. Illum għadni ma bdilx il-burdata ħażina, dejjem sewda u taswit il-qalb. Tlabt lil Joyce tiġi ħdejja ma' Marko nhar il-ħadd li ġej, iżda Massimo għandu d-deni. Lil Joyce mettilix x'kont qed inħoss biex ma ninkwetajix. Bat xi ritratti u ittra lil Antonella tal-Mattija Bazar. Hi ħabiba tal-qalb u taf tifhem u tħoss u għandha natural ħelu immens. Fil-waqt li niftakar f'dik is-serata magħha u mal-grupp tagħha f'Komiżo, inħoss minnaħa sensazzjoni sentimentali u minnaħa l-oħra delużjoni, għaliex dawk kienu biss 5 sigħat li għaddejt fil-kumpanija tagħhom li fihom ħassejtni tajjeb u rew miegħi imħabba u solidarjetà. Antonella hi simpatika u brava, wara li telqu erġajt ħassejtni mill-ġdid fis-solitudni. It-tnejn 21 ta' frar. Seduta ta' Tribunal Reġjonali ġo Catania. Il-ħamis 24 ta' frar. Wasal Luis, Masara u Mariano. Wara li l-pjantana kien irnexxa, tħanna fl-appartament ta' Palazzo Jina għall-ewwel darba u millum bdejt noqgħod fraguża. L-appartament magħmul jilqek u mammar tajjeb. Mariano u Sara marru tajjeb flimkien, kien fihom gost. Il-ħadd 27 ta' frar. Luis irrakkuntali fid-dettall il-qagħda politika. Xejn sabiħ, għamilli kuraġġ kemm seta. Luis irritorna Malta ma' Sara. L-erba' 2 ta' Marzu. Aston Villa Juventus 1-2 bil-goals ta' Rossi u Boniek. Billi ma stajċ ikolli linja ta' telefon, irranġajt ir-radio telefon mal-linja ta' l-istudio ta' Nino li kien jinsab propju taħt l-appartament tiegħi. Is-sibt 5 ta' Marzu. Ġi Lino Mintov biex jarani u jitlaq il-ħadd. Ta' bilħaq apprezzajt dan il-ġest tiegħu, il-qajtu bil-qalb kollha. Joyce qalt li Eddie u Luis kellhom iċempluli biex jadduli xi informazzjoni importanti, ċertament dwar l-iżviluppi tat-taħdidiet. Imma qed possibbli ġrat xi ħaġa daqshekk importanti? Nistenna u nara. Intant ippruvajt inċempel jien, iżda għal xejn. Kienu impenjati bi sħiħ fl-laqgħat tal-partit. Il-ħadd 6 ta' Marzu. Illum iltaqa' b'urġenza l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Fid-9 ta' filgħodu ċempilt lil Eddie wara li ma stajx nikkuntattjah is-sibt, peress li kien il-ħin kollu impenjat fl-laqgħat mal-organi kollha tal-partit b'konnessjoni mal-iżviluppi għal żblokk tal-kriżi. Jidher li l-affarijiet ħadu sura qawwija biex jimxu l-qudiem. Lanqas lil Luis ma stajt inkellem u intant ċempilju stess filgħodu. Kont infurmat b'dak li qed jiġri. L-eżekuttiv, il-grupp, il-kandidati, il-MZPN u l-Moviment Nisa tal-Partit u s-segretarjati kollha qablu li l-inizjattiva tkompli wara li l-partitu soddisfat bil-kuntatti konkreti li saru dan l-aħħar. Wara li jiddeċidi wkoll il-Kunsill Ġenerali, il-kap mistenni jippreżenta l-ittra ta' dħul tal-Grupp Nazzjonalista fil-Parlament nhar it-tnejn. Mintov mistenni jressaqha fil-Kamra nhar it-tlieta. Isir recess ta' 15. Jiltaqgħu formalment id-delegazzjonijiet tal-partiti u jaqblu dwar il-punti tal-aġenda u l-proċedura. Wara dan,
il-kandidati eletti tal-Partit Nazzjonalista jieħdu l-ġurament. Mintoff kellu jitratta l-każ kollu mal-Malta Labour Party u mal-General Workers Union. Il-każ tiegħi ma jiffigurax f'dan l-istadju, iżda probabbli ħafna li l-partit ikun irid jinkludih fl-aġenda msemmija. Jien awgurajt lill-ledi u tajtu l-appoġġ sħiħ tiegħi f'dak li qed jiddeċidi l-partit li għalkemm bl-akbar prudenza u mingħajr ottimizmu faċli dan kien l-aħjar mod kif tkun żblukkata l-kriżi. Nifhem ukoll l-ostakoli u s-sagrifiċċji marbuta ma' din is-soluzzjoni għall-partit u d-deputati nazzjonalisti fil-konfront tal-Mintuffjani u l-ġurnali tagħhom. Però ħassejt ukoll sens qawwi ta' fiduċja, edi kien jinħassa jien iżda determinat. Matul filgħodu kont il-ħin kollu ansjuż u kurjuż dwar il-Kunsill Ġenerali li Lino ma waqafx ngħidlu min jaf kif sejrin u min jaf kif sejrin. F'mument minnhom iddeċidejt li nibgħat messaġġ. Jekk iridu jaqrawh, jekk le ma ġara xejn. Ħassejt li kelli nagħmlu biex b'xi mod nipparteċipa. Żgur li ħsara ma kellux jagħmel. Ċempilt lil Hector Bruno biex jgħaddih lil Lugo Mifsud Bonnici. Lino inkoraġġini u anke Hector li qalli tajjeb għax naħseb li hemm bżonnu wkoll. Bżajt li allura l-affarijiet ma kinux sejrin tant tajjeb. Kien hemm mumenti ta' tensjoni fis-sala. Insomma, kont aktar imħasseb. Batt din littra lill-President, il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, il-ħadd 6 ta' Marzu 1983 fil-11:25 ta' filgħodu. F'dan il-mument diffiċli għal pajjiżna nixtieq inwassal is-solidarjetà tiegħi mad-deċiżjoni tal-Kumitat Eżekuttiv Nazzjonali u tal-organi l-oħra tal-partit. Fiduċjuż li dan il-Kunsill Ġenerali jieħu dawk il-miżuri dejjem fl-aħjar interess ta' tħaddim tad-demokrazija u tal-ġustizzja politika. Rigward l-eżitu tad-taħdidiet, konvint li seson rose fioriranno. Tislijiet minn qalbi lil kap tal-partit, dirigenti u konsilliera, Richard Muscat Ragusa. Fil-11 ta' filgħodu tlaqna lejn Katania biex Lino u Mariano jirritornaw lejn Malta. Kif nasal l-ajruport insib li nsejt il-passaport u l-biljett ta' Mariano. Kellna nerġgħu niġu lura. Jien ikkonfondejt bl-iżbal tiegħi għax telliftu l-flajt. Mariano ħagost u Lino għamilli pjaċir li baqa' hawn biex l-għada jakkumpanja lil Mariano. Fil-5:15 wara nofsinhar waslet it-telefonata li kont qed nistenna. Ċempeledi kien soddisfatt ħafna. Il-Kunsill kien suċċess fl-attendenza, fl-attenzjoni, fid-diskussjoni serja u fil-vot sigrit. 489 favur, 35 kontra. 9 astensjonijiet u 2 voti invalidi. Deċiżjoni kważi unanima mimlija entużjażmu. Għalli li ċertu konsillier, sirt naf minn Lewis li kien Carmelo Kutajjar, għam jitkellem dwar il-każ tiegħi. Imbagħad wieġeb u eżatt wara wasal il-messaġġ tiegħi li qrah Ugo. Inkredibbli s-sekwenza, qisu kien ippjanat. Sissa verament kollox mexa sew. Għatlu lil-ledi prosit u awguri, ma kontx naf x'ngħidlu aktar dak il-ħin. Aktar tard ċempilli Lewis kuntent u qalli li xtaqni kontem. Illum fl-elezzjoni tal-Ġermanja, id-Demokristjani Ġermaniżi u CSU sħabhom rebħu l-gvern b'49.3%. Is-Soċjalisti kisbu 38%, il-Liberali 7% u l-Ħodor 5%. Mitterrand tilef l-amministrazzjoni b'vot negattiv qawwi u l-Juve rebħu lil-Roma fl-Olimpiku 2-1 u fetħu beraħ il-ġlieda għar-rebħ tal-iskudetto. Ċempilt lil Joyce, soddisfatt u fiduċjuż. I wkoll semet minn Stroud u Monika u Franco li wrew ferħ minn qalbhom. Viktor ukoll ċempilli u qalli li kien ottimist. Saħansitra mill-istedina biex jumejn wara li nirritorna Malta, nikol miegħu u ma' Mary Rose. Kważi lanqas stajt nemmen x'inhu jgħidli. Jien nibqa' nistenna bil-kalma,
fiduċja u mingħajr eċċitament kif se jiżvolġi l-każ tiegħi. Bħalissa mhux dak l-aktar importanti, iżda ta' bilħaq importanti hu li fil-pajjiż il-partiti jirnexxilhom joħolqu atmosfera ta' moderazzjoni, ta' kuntatt sod u li fih tirrenja l-lealtà reċiproka u s-sens komun. Wara naraw u tassew allura jkolli għax inkun fiduċjuż. It-tnejn 7 ta' Marzu. Mariano ritorna malino lejn Malta, via Ruma. Din id-darba ma nsejt xejn. U Mariano għalli, "Papa, insieħilhom ukoll il-passaport." It-tlieta 8 ta' Marzu. Il-kap tal-partit, akkumpanjat mill-viċi kap, ippreżenta littra lill-President tar-Repubblika. Għaluli li n-nies bħal qishom inħasdu x'ħin raw id-deċiżjoni tal-partit. Lewis però kien soddisfatt li meta tirraġunhom malajr bdew jaqblu mal-linja tal-partit. Wieħed issa jrid jara x'se jiġri fil-partit ta' Mintov. Kollox bil-mod. Sirt naf li kellha ssir laqgħa tal-bord tal-Azzad. L-4 9 ta' Marzu. Lewis ċempilli fil-11:15 ta' filgħaxija. Kon diġà li rieqed sew, infatti ma kellix aptit nara t-television jew noqgħod naqra, ħsiebni kien f'dak li kien qed jiġri f'Malta. Meta skuża ruħu tal-iċċempilli dak il-ħin, jien qedtlu ma ġara xejn, issa xorta waħda dal-waqt inqum. Infatti ħsibt li kien diġà sebaħ. Indunajt għax kull darba beda jgħidli il-lejla ġi deċiż. B'daqqa waħda moħħi beda jaħdem fuq il-kelma l-bieraħ. Insomma, għaddili l-aħbar tajba li l-Prim Ministru ressaq littra ta' Edi fl-imkien ma' dik tiegħu u għadda l-mozzjoni biex il-kandidati eletti tal-partit jieħdu l-ġurament fid-29 ta' Marzu. Tkellem Mintov biss u f'diskors qasir kien attent li juża kliem adattu meqjus. Il-Partit Nazzjonalista kien soddisfatt u ħareġ tqarrija bil-lejl stess. Mintov jingħad li sab ħafna reżistenza fih dan il-partit tiegħu u jingħad li spiċċa biex qalilhom għamlu intom għax jien se nkompli b'dan l-impenn. Insomma, l-importanti hu li dan l-ostakolu inqabes ukoll. Wara kollox, barra li anki fil-partit tagħna kien hemm reżistenza, stennejna li min-naħa tagħhom kellhom aktar interess ikunu kontra l-ftehim għal raġunijiet ovvji. Kull pass il-qoddim li jsir f'dan ir-rakkmu delikat jien inqisu suċċess personali għal Edi. Ma nafx dettalji, nixtieq inkun naf kif qed jiġu trattati l-istrateġiji. Però l-importanti hu li naqra li nimxu l-qoddim. Il-Parlament issa waqaf sa 28 tax-xahar u naraw x'jiġri f'dan il-frattemp. Rigward il-każ tiegħi ma rridx inkun ottimisti żejjed. Nibqa' nsegwi u nimxi pass pass mal-iżvilupp tas-sitwazzjoni. Naf ukoll li nibqa' nistenna ferm aktar fit-tul minkejja li jkun intlaħaq ftehim fuq l-aktar punti ta' importanza għal pajjiż u għal partit. Wara din it-telefonata ta' Lewis ninsab aktar kalmu fiduċjuż mingħajr ottimiżmu faċli. Ma stajx norqod aktar bil-ħsibijiet li bdew jiġru quddiem għajnejja. Rose qalt li xi ħaġa dwar il-laqgħa tal-bord tal-Azzad. Damet sejra mit-8:09 ta' filgħaxija sal-11 ta' bil-lejl. Milli kienet ta' fi ġi deċiż li jsir kors ta' soċjoloġija minn Father Peter u Father Mario, kif ukoll xi konferenzi u seminars. Kellu wkoll isir budget tal-ispejjeż ippjanati għas-sena li ġejja. Ftit dettalji u nistenna li xi darba nkun naf xi ħaġa aktar. Għalissa ma nista' nagħmel xejn ħlief nistenna. Il-ħamis 10 ta' Marzu. ċempilt lil Edi biex nifraħlu għal mod kif qed jittratta l-problema politika u biex nawguralu jkompli jwassal għal ftehim ġust. Żgur li ħaqqu prosi tal-mod kif dejjem mexxa din il-battalja kontra l-arroganza tal-poter ta' Mintov. Għad għandi l-problema tal-finanzi li qed tinkwetani mhux ftit. Ilhom li spiċċaw lil fondi u ħriġtu kol xi 300 lira minn tiegħi, 100 lira Mariano u 200 lira ġabhom lilino Mintov li diġà spiċċaw. Qed nerġa' nissellef, għandi kontijiet pendenti minn barra dawk tal-appartament. Lewis u Edi ħadu azzjoni, m'għandix dubju,
Pero ma nafx ġara għax ilni nistenna li jaslu aktar minn 3 ġimgħat. It-tlieta 15 ta' Marzu. Sirakuza. Mort Manino biex nara l-BMW fix-showroom tal-Lijistro. Oġibitni u tħajjart ħafna liha. Fil-fatt għandi problema oħra tal-karozza. Għaliex il-Mazda li ġibt minn Malta kelli nerġa' nibgħatha lura. Rriduha lura fl-Aġad għax dik mhix tiegħi personali. L-4 ta' Marzu. ċempilt lil Lewis. Għatlu li fittixt dwar prezzijiet ta' diversi modelli ta' karozzi u nissuġġerixxi il-BMW 315. Jekk il-partit isib xi problema ta' flus b'mod li għajt le, allura jiena lest l-infetta naqra minn tiegħi u nixtri għalija bir-rati. Għalli li għedi favur li jixtri għal-partit u ma għandix naħroġ flus minn tiegħi, allura nistenna tweġiba definitiva. Illum waslu li xi flus il-bank 5,900,000 lira Taljana. Il-ħamis 17 ta' Marzu. Tlaqt lejna Agrate fil-Brianza biex ninaqat ma' Ugo, John u Noel. Kellu jisir ġemellaġġo bejn id-Demokrazija Kristjana ta' Agrate u s-sezzjoni tal-Partit Nazzjonalista tal-Ħamrun. Dan sar illum tard fil-għaxija. Kien hemm Nadir Tedeschi, is-sindku, persuna stmata u tal-affarijiet tagħha. Mattarelli u ħbieb oħrajn li huma assessori fil-komune bħal Cesare, Stefano Parma, Mario Appiani u Alfredo, konsillier żagħżugħ. Kienet laqgħa akkoljenti, ġenwina u miftuħa. Mario Appiani u ħabib ħafna ta' Mario Camilleri tal-ITC. Dan ukoll ħabib tiegħi u jirsisti ħafna l-partit. Il-ġimgħa 18 ta' Marzu. Ħaduna naraw diversi fabbriki u skejjel. Laqtitni ħafna dik tal-fajl Luċi. F'Agrate hemm l-istar, is-sindku ta' Agrate u impjegat oli f'din il-fabbrika. Wara nofsinhar morna Sirmione fuq il-Lago di Garda, post favolus għas-sħubija tan-natura. Kilna fir-ristorante del Marinaio. Naturalment l-ikel kien tipiku tal-post u tajb tas-sew. Jien ħadd l-opportunità li f'din iż-żjara nitkellem sewwa ma' Ugo dwar is-sitwazzjoni, dwar il-prospetti u l-problemi li jolqtuni. Ħadd gost niltaqgħu wkoll ma' John u ma' Noel Buttigieg Cicluna li t-tnejn huma ħbieb tiegħi u dejjem konna flimkien fl-MZPN. Min-naħa tiegħi ħassejt nikalm ħafna. Infatti irqad tajjeb wara li jilni dwar 10 ijiem ma nistax norqod sew bil-ħsibijiet li għaddu minn moħħi. Bejn irrid naħseb fiduċja li wasalna l-ftehim, bejn nara pessimizmu u ħafna diffikultajiet. Isni ma nafx li ma naħa naħseb u anzi nżomm il-breaks f'kull ħaġa li ħsibijiet jġorruni. Ma nistax ngħid li solvejt xi ħaġa, iżda almenu tkellimt u ħadd forma ta' tweġiba. Ugo personaġġu politiku mimli kultura u jaf jagħti kelma tajba, iżda probabbli kien ħsibu ħafna f'Malta u ħassejtu għaljenaqt waqt li kont qed inkellmu. Bħal donnu qed ninkellem lil xi ħadd li qed jismani mingħajr l-attenzjoni għal dak li qed ngħidlu jien. Impressjonajt ruħi ħafna b'dak li rajt f'Agrate, komune b'10,000 ruħ. Amministrazzjoni tad-Demokrazija Kristjana maquda mimlija ideat u entużjażmu, effiċjenti u moderna. Xtaqt nagħmel parti minn dan il-grupp. U wkoll ħassejt spinta li anke jien nagħmel xi ħaġa bħalu. Waqt li kell fir-ristorante Albergo Edo, kil zuppa di verdura u solja ta' toma speċjali, Ugo qalli b'ċertu soddisfazzjon. Kemm rajna skejjel illum, U jien għatlu, illum rajna ħafna skejjel, veru. Inħossni tallimt ħafna dwar il-ħajja, dwar l-amministrazzjoni pubblika fost l-oħrajn. Fem malajru għalli għandek raġun. U verament, għaliex apparti mill-fatt fih innifsu, meta niftakru fil-qadda f'Malta, naraw pretensjoni, dilettantizmu u arroganza. F'dawn il-ġimgħat ukoll qed naqraw ħafna b'każi ta' korruzzjoni f'diversi komuni fl-Italja, Turin, Milan, Firenze, Palermo u Ruma. L-isqof Nikotra tkellem dwar il-kultura kristjana fl-Ewropa. Castan Maniago Cerretti kienet il-President tal-konferenza. Il-ħadd 20 ta' Marzu. Ugo Mifsud Bonnici, John Camilleri u Noel Buttigieg Cicluna telqu lejn Malta. Sellimna lil xulxin bil-qalb
u żgur b'tama qawwija li m'għandhomux ma niltaqgħu f'pajjiżna. Lil-Lugo għatlu, qed inħoss li m'għandhomx ma nirritorna. Insomma, din ta' Agrate kienet esperjenza feliċi ħafna. Ħallejna warajna ħbib tajbin. Ma rridx ninsa lil Ġambelli, perit, kostrutturi proprjetarju ta' ħafna artijiet, fosthom il-palazzu l-ġnien enormi tal-Prinċipe Forate. Simpatiku, bħarsa ta' makakkerija li ma bħala. Kien president tal-Monza Football Club li kienu fl-aħħar post fi Serje B. Wedni żewġ biljetti biex nara s-semifinali tal-European Cup bejn il-Juventus u l-Widzow Lodz fis-6 ta' April. Tgħid mhux se nitlef ċans li nara l-Juve. Mor ġirja sa Milan kif kont tant qrib u ltqajt ma' Ġero Urso u Anna li ferħu bija ħafna. Anki l-familja tiegħu laqgħun immens u ħabib kbir li nixtieqlu ħafna ġid. Fil-għaxija ltqajt ukoll ma' Father Charles. Fost l-oħrajn kellimni dwar il-ħsieb li jien inkun co-opted member fil-Parlament. Proposta li rrid iressaq Father Charles innifsu. Dan il-ħolm sar waqt skambju ta' sitwazzjoni u l-problemi tiegħi fir-ristorante dal-Garfanino ma' Ġero u Anna u Father Charles. It-tnejn 21 ta' Marzu. Sellimt lil Father Charles li baqa' jaħseb dwar il-proposta tal-co-option. Min-naħa tiegħi ngħid li narala ċertu sinifikat politiku u morali b'konnessjoni ma' dak kollu li għamel il-Partit Nazzjonalista f'Ragusa u r-rwol tiegħi personalment. Probabbli tkun idea li toġob lill-eluf ta' nazzjonalisti Maltin li segwew, appoġġaw u kontribwew b'votijiet għas-suċċess ta' dan il-proġett favur id-dritt tal-espressjoni libera. Min-naħa l-oħra ma rid nagħmel ebda xorta ta' insistenza u ninsab dispost li nistenna x'ikun l-aħjar li jsir fiċ-ċirkostanzi li se nsibu ruħna fihom fil-ġimgħat li ġejjin. Iltqajt ma' Joe u Vivian Huber f'Milan. Joe qed jistudja l-kant bħala tenur. Irritornajt f'Ragusa. Wasluni Nino u Franka li kienu jistennewni fl-ajruport ta' Catania peress li kont għadni mingħajr karozza. It-tlieta 22 ta' Marzu. Qemt lil Father Peter Serracino Nglod dwar li Father Charles rid ikellmu u jien għatlu wkoll dwar xiex. Xejn rrid nisma' l-idea ta' Father Peter dwar il-co-option. Dan mhux talli ma skantax, iżda qalli li kien preżenti fl-laqgħa bejn Eddie u Lewis li fiha tkellmu propju dwar din l-idea. Qalli li kienu ferm favur u li jekk ma sseħħx u dovut biss għal fatt li Eddie qed ikollu problema kbira bil-pressjoni ta' ħafna kandidati li jridu jiġu co-opted. Jien skantajt u ma stajt ngħidlu xejn aktar ħlief li jien narala l-lat pożittiv tagħha din il-proposta iżda b'ebda mod ma rrid li ssir xi pressjoni fuq Eddie. Noqgħod għad-deċiżjoni bla ebda pretensjoni. Anzi għatlu li la darba diġà tkellem dwarha Eddie jien laqas irrid nitkellem jew naħseb fuq aktar. Ngħid il-verità, ħassejt diġà soddisfazzjon bil-fatt biss li Eddie u Lewis ħasbu f'ħaġa bħal din mingħajr lanqas qatt ma kienet għaddiet minn rasi. Il-ħamis 24 ta' Marzu. Joyce u t-tfal ġew Ragusa għal vaganzi tal-għajt. Inkun nistennihom b'ħerqa kbira qed nilqagħhom fl-appartament ta' Pjazza San Giovanni. It-tlieta 29 ta' Marzu. Il-kandidati eletti tal-Partit Nazzjonalista ħadu l-ġurament fil-Parlament. Iżda eżatt wara ħarġu l-barra bi protesta kontra mozzjoni mresqa mill-Mintoffjani dwar l-Ewropa. Naturalment, is-soċjalisti ma ħamlux li din tkun seduta kwieta, approfittaw ruħhom bħas-soltu kontra l-Ewropa biex iħassru l-klima, ma jafux mod ieħor. In-nazzjonalisti ħadu stimolu ġdid b'din id-deċiżjoni għaliex ħafna kellhom dubju dwar jekk kienx sew li daħlu l-Parlament, fis-sens li ħasbu li ċedew. Mhux il-każ żgur, però jfisser ukoll li l-ftehim għadu l-bogħod għaliex il-Mintoffjani għadhom marbutin wisq mal-poter u jagħmlu minn kollox biex ma jitilfuħx. L-34 ta' Marzu. Kull nhar ta' erba' kont qed intella programm mużikali live fuq ir-radju ta' Nino Kristjoni mill-istudio fejn qabel kont nittrażmetti Studio Rama. Bħala preżentatur kelli lil Maurizio
u jien f'kull programm kont nitkellem fuq opera u indoq siltiet u romanzi minna. Kien programm li jsegwuh ħafna semmija ta' żona ta' Ragusa għax kienu jiċempluli biex jifirħuli. Naturalment kont nuża l-lingwa Taljana. Għalija personali kienu kol mod kif nokkupa ruħi b'xi ħaġa li kont inħobb nagħmel. Illum imiss l-opera ta' Puccini, it-Tosca. L-4-6 ta' April. Fil-programm tal-lum għamilt La Traviata ta' Giuseppe Verdi. Din ta' taħt hija ittra li kitib li Father Peter bħala segwitu tal-laqgħa li kelli miegħu dan l-aħħar. Il-ħsibijiet tiegħu u l-interpretazzjoni tiegħu tal-qada politika jgħinuni nifhem aktar x'inhu jiġri. Littra. Aziz Ricci. Se nagħtik l-impressjonijiet tiegħi bl-aktar mod ċaru sinċir li nista' u għalhekk ishom biss bħala impressjonijiet personali tiegħi. Nibda bis-suġġetti li dwarhom tkellimna f'Ragusa. Dwar ir-ritorn tiegħek mingħajr ma jkun intlaħaq ftehim minn qabel mal-gvern li jassigura l-inkolubità tiegħek u l-unur, u dwar il-każ tiegħek jitpoġġa u jinżamm quddiem opinjoni pubblika fil-veri dimensjonijiet tiegħu, jidhirli li r-reazzjoni ta' Edi hi l-istess waħda għall-istess raġunijiet. Negattiva. L-ewwel hu jagħti l-akbar importanza li jevita aktar tiġrib lilek u lill-familja tiegħek u jittama li jirnexxielu jikseb ir-ritorn tiegħek hawn bl-unur u mingħajr dbatija evitabbli fil-kors ta' trattattivi mal-gvern li b'xi mod issa iridu jibdew. Però hu biżżejjed ċar li l-mod kif sejrin l-affarijiet mhux li qed isir xi package deal fejn kieku żgur jidħol il-każ tiegħek u hekk jinħall bla dewmien, se jkun proċess li jrid is-sabar. It-tieni, Edi jidher kontrarju li ssir xi ħaġa li tista' tfixkel soluzzjoni miftema. Għalhekk u għalhekk biss mhux favur lanqas it-tieni punt għaliex jaħseb li ostakola l-ftehim dwar ir-ritorn tiegħek bla persekuzzjoni u bl-unur. Ċertament, mhux għax fil-kuxjenza u f'moħħu ma jqisx il-każ tiegħek bħala importanti, anzi, għalli b'enfasi li sew jekk il-ftehim jintlaħaq, sew jekk jirriżulta li mhux se jintlaħaq, allura dak il-waqt jara li jsir kollox biex jintwera l-veru rikonoxximent u apprezzament ta' dak li int għamilt u qed tagħmel. Dwar il-punt Ragusa jew Ruma, Edi kellu żewġ ideat jew impressjonijiet li ma kienux jaqblu ma' tiegħi. L-ewwel, hu għandu l-impressjoni li int bħala ambjent tippreferi Ragusa minn Ruma. It-tieni, jaħseb li jista' jkun hemm bil-bżonn u jinstabu l-mezzi biex ix-xandir jerġa' jsir minn hemm. Ma saritx insistenza biex tinstab soluzzjoni rumana għalhekk. Jien għadt l-ewwel kieku lilek kienet ippreżentata proposta konkreta sewwa l-post ma' Demokristjani Ewropej jew rappreżentanza uffiċjali tal-Ażadu l-partit, jiena naħseb li kienet tkun soluzzjoni aħjar. It-tieni, ix-xandir minn sqallija ma tantx jidher li għandu prospett. Iżda ma naħsibx li kkonvinċejtu li hu hekk. Dwar l-ewwel, l-uniku ċans ta' persważjoni jista' jiġi minn naħa tiegħek, jekk int jidhirlek li twassallu ċar kif taħsibha. Dwar it-tieni ma nafx. Fil-kors tal-konverzazzjoni jien insistejt li fl-opinjoni tiegħi inti stajt tkun utli eventwalment fil-qasam parlamentari. Naħseb li ma kienx saret riflessjoni biżżejjed fuq dan il-punt sal-mument meta tkellimt wara li ġejt mesqallija. Naħseb li l-biċċa l-kbira dejjem ħasbu li l-vokazzjoni tiegħek kienet aktar fil-qasam tal-kultura f'sens wiesa' milli fl-ambjent goff tat-taqtija għas-siġġijiet parlamentari. Kemm Lewis u kemm jien sħaqna ħafna fuq il-bżonn ta' kandidati ta' karattru. U forsi Edi beda jara l-ħaġa f'dawl ġdid.
Infatti, meta ftit ġranet ilu issemmit l-idea tal-co-option li ħaseb fiha Lewis ma warrabiex mill-ewwel. Iżda meta jien stess bdejt nisma' u nara l-atteġġament sew tal-kandidati, sew ta' ħafna mill-grupp parlamentari, wasalt għal-konklużjoni għalkemm ma nistax ngħid fi żgur li se jispiċċaw biex jitolbu ħalli jinfetħu l-voti biex jimxu fuqhom. Kieku s-siġġu parlamentari kien iġib l-immunità sħiħa, naħseb li Eddie ma kienx jeżita fuq il-co-option, iżda mhux il-każ. Barra minn hekk ma jistax jiġi co-opted min m'għandux dritt tal-vot, kif ġejt int issa minħabba l-assenza minn Malta. Ċertament, minkejja r-rifjut li jsiru ħsejjes kbar immedjati, int preżenti ħafna u kontinwament f'moħħ kulħadd hawnhekk. Fuq nett jaħsbu li sa Ġunju nkunu nafu preċiżament fejn aħna. Jekk isseħħ l-ipotesi li fuqhom qegħdin jintlabu l-karti fil-preżent, allura inti tkun tista' tirritorna l-għażad u tħejji skont ma tiddeċidi li hu l-aħjar għall-elezzjoni. Jekk din l-ipotezi tfalli, allura jkunu żminijiet koroħ għal kulħadd. Jiena personalment bdejt ninklina dejjem aktar favur f'dak il-każ li nittamaw ma jiġrix to take the bull by the horns u li taffronta s-sitwazzjoni hawn. Jien nifhem li issa meta qed jibdew id-diskussjonijiet mhux il-waqt. Nifhem ukoll li l-parir personali ta' Eddie hu dejjem dak li jipproteġi lill-individwu minn riski sakemm jistgħu jiġu evitati. Iżda fl-aħħar id-deċiżjoni trid tkun tiegħek. Jiena għandi l-impressjoni, in ġenerali, li l-mexxejja tal-partit jippruvaw kemm jista' jkun jevitaw il-konfronti. Ma nafx kemm hi strateġija tajba. Iżda naħseb li mbagħad, pereżempju jekk inti tkun iddeċidejt li tagħżel il-konfront, ma jonqsux milli għamlu l-parti tagħhom. L-aktar ħaġa li jsibuha bitqila, sfortunatament, hi li jiddeċidu fuq azzjoni drastika, aktar u aktar meta parti kbira mill-konsegwenzi kollu jġarrabhom ħaddieħor. Sa dan it-tant naħseb li hemm żewġ options ċari. Dik li jien personalment inqis l-aħjar. Jiġifieri li int, jekk naturalment taħsibha hekk, tikteb ċar il-kundizzjonijiet li taħtom tippreferi Ruma. Jew B, sempliċement tkompli bl-arranġamenti għal Ragusa biex tkun moħħok mistrieħ li ma tkomplix is-sitwazzjoni preżenti. Però żomm f'moħħok li C, probabbilment sa Ġunju, inkunu nafu l-eżitu tal-karta li jintlabet issa. Għalhekk tista' anke tikkunsidra jekk tgħidx. Jien f'ċerta data ngħidu aħna f'Settembru irrid niġi Malta. Jew għax intom tkunu rranġajtu mal-gvern, jew għax irrid naffronta s-sitwazzjoni. F'kull każ, naħseb li int għandek tasal għal konklużjonijiet tiegħek, għax minn hawn it-tendenza dejjem għal posponiment sakemm it-temp jiċċara, ibbażata fuq spekulazzjonijiet dwar dak li int tixtieq, waqt li jekk inti turi preferenza deċiża favur option jew oħra, naħseb li l-preferenza tiegħek tiġi aċċettata. Ftakar li sissa ħadd li Lewis u jien ma jidher li qed jagħti valur kbir lil kandidatura politika tiegħek, jew iħares lejn l-options anki f'dik il-perspettiva. Rigward l-għażad naħseb li Cynthia u Rose iżommuk informat. Jien qedtilhom biex dejjem jgħidulek kollox, kif jien min-naħa tiegħi nagħmel magħhom. Naħseb li l-idea tal-assorbiment fil-partit hi issa superata. Nittama li l-korsijiet li se jinbdew jimxu fid-direzzjoni ippjanata minnek. Naturalment, il-vojt tiegħek għadu u jibqa' vojt. Jiena nista' biss nara li jsiru xi attivitajiet biex ma jkunx hemm aktar proġetti maħsuba il-flus nieqsa biex ma jinħlewx riżorsi. Ma nafx x'se jsir f'Ġunju meta jiena nitlaq u naħseb li ħadd ma jaf s'issa, però nittama ħafna li wara l-elezzjoni tedesca tinstab triq tajba,
Evidentement, jekk ikun hemm passi jittieħdu dwar dan, iridu jsiru permezz tiegħek. Hawnhekk qiegħed nikteb dan fit-Talja Ferro Center, dejjem qisha hawn il-preżenza sikta tiegħek. Anki meta ma nkunux qegħdin insemmuk kif spiss inkunu. Ma nafx jekk wara kollox irnexxilix nagħmel dak li wett. Sfortunatament, il-kidba qatt mi sostitut tajjeb għal dialogu ħaj. Nerġa' nirringrazzjak tal-ġest għal mama tiegħi li għadha tajt kemm ħadet pjaċir bih. Li sbaħ xewqat għall-lajt mal-familja u li ma ddumx ma tinqaleb il-folja. Peter. Din littra lil kap tal-partit ktibta wara dik li rċevejt mingħand Father Peter u li waslet li Joyce. Littra. Ragusa 6 ta' April 1983. Aziz Dr. Edi, irċevejt it-tra rapport mingħand Father Peter u b'referenza liha qed nipprova nagħtik l-impressjonijiet tiegħi għal konsiderazzjoni u l-ġudizzju tiegħek. Ma nħoss li hemm ħwejjeġ ġodda minn barra dawk li diġà kelli okkażjoni nesprimi miegħek. Però jidher li l-aħjar forsi nagħmel sforz biex impoġġihom aktar ċari. Bl-intenzjoni li jservu ta' għajnuna l-aħjar deċiżjoni li għandha ssir. Ċertament dan il-perjodu tan-negozjati li jagħmel li aktar diffiċli li norjenta ruħi b'mod definit lejn xi soluzzjoni unika, mhux il-każ, iżda xorta rrid nipprova naħseb li kull kif hu possibbli. Nistħajjilni quddiem crossroad u rrid naqbad triq waħda meta fl-istess waqt nista' nieħu kwalunkwe triq. Di mhix sitwazzjoni tiegħi biss, altru minn hekk. Dan ir-ritorn tiegħi wara l-ħidma f'Ragusa jiena nara hekk. L-ewwel, nirritorna f'pajjiżi bħala ċittadin liberu li jgawdi drittijiet. It-tieni, skont din l-ewwel premessa, naqbel li għandha tasal id-data jew il-perjodu opportun akkost li fejn ili nibqa' nistenna. It-tielet, dan ifisser ukoll li ma narax jaqbel li nirritorna jekk ifallu negozjati u tibqa' tippersisti sitwazzjoni ta' odju u ta' vendikazzjoni kontra tiegħi. Sissa ma narawx utli la għalija personali bil-konsegwenzi eventwali għal-familja u lanqas għall-istess kawża tal-partit. Kieku kien il-każ li naqa' taħt idejn il-viljakki għax jaqbduni huma, allura jkun diskors ieħor. Naffronta s-sitwazzjoni bl-aħjar mod possibbli biex jibqa' jittrionfa ir-raġun li konvinti li għandna. Iżda nħossa kemm xejn preżunzjoni minn naħa tiegħi kieku kelli nażel jien stess li nintefa' f'idejhom bħal ħaruf għal qatla mingħajr ma jkolli kontroproposta effettiva. Ir-raba. Jekk allura jkolli nistenna fit-tul, irrid naħseb għal soluzzjonijiet adegwati ta' x'se nagħmel biha nnifsi biex dan il-perjodu ta' atteża jkun almenu utli kemm għalija kif ukoll għall-partit jekk ikun possibbli. Il-ħames. Meta tibda sena skolastika oħra, jiġifieri f'Settembru li ġej, fiħsibna nibdewa biex inkompluha flimkien, jien u l-familja. Rajna li hemm bżonn naslu għal din id-deċiżjoni biex bekk ma nispiċċawx li jkollna nagħmlu t-tielet sena mifrudin bħal ta' qabilha. Joyce u tfal jibqgħu Malta wara Settembru jekk ikun hemm prospett ċar li ma ddumx ma titbiddel is-sitwazzjoni. U għalhekk ma jkunx wertit li naqla it-tfal mill-iskejjel eċċetera. Jew inkella għax ma tinstabx soluzzjoni biex jien nissettilja jew ma jkunx lanqas possibbli li tiġi solvuta adegwatament il-problema tal-finanzi. Bid-deċiżjoni li ngħixu barra minn pajjiżna flimkien, qed nifhem li f'Malta tkun tippersisti sitwazzjoni kompletament negattiva fil-konfront tiegħi jew inċerta u bla prospettiva konkreta. Nifhem ukoll li din id-deċiżjoni mhux nieqsa minn diversi problemi fl-istess familja tiegħi, peress li dan nagħmluh għax kostretti miċ-ċirkostanzi u għaliex li ngħixu flimkien u l-akbar benefiċċju għall-interess tal-familja li jisboq kull sagrifiċċju jew inkonvenjenza oħra. Madankollu jista' jiġri wkoll li jekk is-sitwazzjoni ttawwal aktar u jirnexxinna kif nittama nadattaw ruħna ċirkostanzi l-ġodda, xi ġid jista' joħroġ ukoll u żgur li ma jkun żmien waħli. Is-sitta.
Naturalment, biex jirnexxi dan ġifiri l-punt li għadni kif semmejt numru 5, wieħed irid jara kif u fejn l-aħjar. Is-7. L-option Ragusa. Din għalija għandha tkun għażla biss jekk il-partit ikollu intenzjoni li jerġa' jittrażmetti u bekk il-preżenza tiegħi tkun utli, jekk mhux ukoll indispensabbli kif kienet s'issa. F'dan il-każ jiena għadni disponibbli bħal qabel għaliex nifhem il-ħtieġa u l-urġenza ta' ħidma bħal din għall-partit. U ovvju li anki f'dan l-aspett ikun meħtieġ li jiġu konsidrati sew il-problemi tekniċi, organizzattivi, finanzjarji u mhux anqas dawk politiċi. Raġuni oħra li nibqa' raguża tkun li jkunu fallew is-soluzzjonijiet l-oħra possibbli, pereżempju dik ta' Ruma. F'din is-sitwazzjoni f'Ragusa ikolli solvuta l-problema tal-akkomodazzjoni. Dwar skejjel m'għandix tkun problema diffiċli, ħlief naturalment dik li tippreżenta anqas għażla u opportunitajiet f'dik li formazzjoni speċjalment ta' tfal. F'każ ta' numru 7B, ġifieri li għadni kif semmejt issa, ikolli l-problema personali ta' nuqqas ta' xogħol. Din nixtieq insolvija għal ħafna raġunijiet, fosthom biex neleb in-nojja li tiġi minn nuqqas ta' impenn biex allura nħossni qed inkun utli u attiv. U wkoll nixtieq li nkun qed naqla salarju tiegħi. Din inħossa problema li qed tagħtini fastidju wisq. Ma nixtieqx nibqa' nħossni niddependi biss mill-lotjiet tal-partit, jew li forsi jkolli komplessi ta' x'nonfoq u kif nonfoq peress li mhumiex flusi, speċjalment jekk ikolli il-familja miegħi. Irrid inħoss sense of security almenu taħt dan l-aspett. Infatti, kif qed fil-punt numru 5, ma nistax nippjana li ntella l-familja miegħi jekk xi mod ma nkunx għadni solvejt din il-problema. 8. L-option l-oħra, Ruma. It-trasferimenti għaj f'Ruma naraħ utli biss jekk tkun teżisti proposta konkreta dwar ir-rwol tiegħi. Ngħidu aħna, l-idea li naħdem fl-Unjoni Mondjali Demokratika Kristjana, l-UMDC, illum magħrufa bħala Internazzjonali Demokratika Kristjana, jew ukoll dik li jsir uffiċċju tal-partit u għażat f'Ruma, hi attraenti għalija u bla dubju nagħti konsiderazzjoni sħiħa tiegħi lil kondizzjonijiet marbutin magħha. F'dan il-każ ma neżitax ngħid li jien favur li mmur Ruma. Ovvjament dawn huma dejjem inizjattivi li jinħtieġu d-deċiżjoni u l-backing komplet tal-partit biex jiġu realizzati. Biex jirnexxi dan it-trasferiment, bil-fors tinħtieġ preparazzjoni adegwata. Għalhekk it-tħejjija tkun trid tibda minn issa. Barra mill-idea fiha nfisha, hemm il-problema ta' kemm din tkun tiswa biex tħaddimha, speċjalment fl-option tal-partit u l-għażel. Għandi naħseb li l-Konrad Adenauer Foundation jew is-CDU jinsabu f'qagħda aħjar biex jgħinu f'dan ir-rigward, żgur li fiha spiża ġmiela biex jerfaħħa l-partit waħdu, biex wieħed jieħu idea bejn salarju u kiri ta' appartament biss timplika madwar 2.5 miljuni liri Taljani fix-xahar. Naturalment qabel għandha ssir projection approssimattiva tal-ispejjeż. Jansen mistenna jitlaq minn Ruma biex jieħu responsabiltajiet ta' Segretarju Ġenerali mal-Unjoni Ewropea Demokratija Kristjana u l-Partit Popolari Ewropew fi Brussels. Għajt miegħu li qabel iħalli l-appartament tiegħu jinformani propju bil-ħsieb jekk inkunu se nittrattaw l-option ta' Ruma għall-inqas ikolli soluzzjoni tal-appartament lesta li altrimenti żgur li tkun problema diffiċilissima. Dettalji nistaqsih fi żmien opportun. Naturalment dejjem ikun il-każ li l-ewwel nitla Ruma biex nivvaluta l-problema on the spot u bekk naslu għas soluzzjonijiet adegwati. Numru 9. Nifhem li jekk sakemm inkun Ruma f'Malta tinstab soluzzjoni, jien ikolli l-option li nirritorna
għaliex dak jibqa' l-ewwel objettiv tiegħi u tal-familja. Ma nixtieqx nfisser f'ebda ħin li rrid naqta' jew nitbiet mill-kontribut tiegħi favur il-kawża tal-partit. 10. Meta jien insemmi l-idea li l-każ tiegħi jiġi espost pubblikament, inkun qed nifhem biss li bekk il-partit ikun jiġġustifika u jkopri anke l-operat tiegħi fil-konfront tal-intenzjonijiet dikjarati ta' min għadu juri li ma jaqafx qabel jagħti lezzjoni bija. F'dan il-każ jidirli li l-għajta tagħna hi nofs id-difiża. Madankollu jiena konxju wkoll mill-fatt li int għandek stampa aktar milli ċara quddiemek tal-qagħda tiegħi u dik tas-sitwazzjoni politika in ġenerali u għalhekk nafda bl-amment fil-ġudizzju tiegħek li jinkludi wkoll l-aħjar timing, etc. 11. Dwar il-co-option tiegħi fil-Parlament, la darba din ġiet ikkonsidrata, ma nixtieqx ngħid wisq għal raġunijiet ovvji, ħlif li naħseb li din tista' tkun li toffri xi aspetti pożittivi fil-konfront tal-każ tiegħi. Pereżempju, jista' jkun interessanti li wieħed jifhem l-effett anki fuq l-elettorat tal-partit li segwa b'tant entużjażmu x-xandir minn barra jekk dan jagħlaq l-istorja kollha tax-xandir minn barra b'deċiżjoni politika bħal din tal-co-option. Mill-bqija jien personalment m'għandi ebda pretenzjoni. Hemm ħafna oħrajn li jimmeritom. Din hi deċiżjoni li ma tappartjenix lili u anqas ma nitkellem fuqha aħjar. L-uniku dispjaċir li nħossu jittormentani hu l-fatt li l-possibilità li naqbad it-triq parlamentari illum żgur u għadha ma nafx hi awtomatikament magħluqa għalija propju minħabba li tlift id-dritt tal-vot. Din hi konsegwenza li tassew tħallili l-morr. L-ewwel net fil-prinċipju tagħha. Imbagħad ukoll għaliex nixtieq li d-deċiżjoni dwar jekk naqbadx it-triq parlamentari jew le tkun deċiżjoni fuq valutazzjoni oġġettiva u mhux għaliex m'hemmx ċans l-għażla libera. 12. Fil-każ tal-karriera parlamentari, frankament inħoss li anke minn dan il-kamp nista' nkun ta' utilità. In fondo, qatt ma abbandonajt il-ħajra li nipprova dik il-linja. Bħalissa naturalment dini problema li ma rridix tippreokkupani aktar milli suppost, għaliex għad hemm problemi ferm aktar importanti x'nagħti każ. Ċertament li f'dak il-każ, jiġifieri li nasal għal deċiżjoni favorevoli, inkun irrid nagħtiha mottiv li jikkonvinċini mill-utilità tagħha. B'dan irrid ngħid li għalija il-kandidatura fiha nfisha ma tfissirx ambizzjoni ta' poter. Inti żgur tiftakar tajjeb kif jien kont ħadt il-parir tiegħek dwar dan meta kellimtek u rejtek kif naħsibha f'Mejju tal-1981 wara li jien stess kont orjentat diġà favur mill-iskambju li kelli ma' ħbieb bħal Lewis, Father Peter u Father Charles. Irrid ngħidlek bl-intenzjoni tiegħi li jerġa' jkolli appuntament miegħek fuq dan is-suġġett meta jkun il-waqt. Sadattant, il-vera ambizzjoni tiegħi nittama li tibqa' dik li nkun fejn nkun u nagħmel x'nagħmel nipprova nagħti l-aħjar sforz skont il-konvenzjonijiet u l-possibiltajiet tiegħi. 13. Għadni kif sewwejt il-karozza. Biddilt is-sistema tal-friction, il-pistons, il-filter, etc. Insomma kważi magna ġdida. Sweetly 1.5 miljun liri Taljani, inklużi l-ispejjeż tal-li krejt karozza waqt li kien hawn il-familja. Issa spiċċaw li l-flus u s-sellift 1.5 miljun oħra liri Taljani minant Nino. Dan l-aħħar wasluli 5 miljun lira Taljani u xi ħaġa fuqhom li wkoll spiċċaw fil-ħlasijiet tal-amara tal-appartament u kontijiet oħrajn bħal dawl, telefon, etc. li dal-waqt jerġgħu jaslu oħrajn minnhom. Jiddispjaċini noqgħod insemmi din il-problema, però hawnhekk żgur tifhem kemm tkun ferm aktar diffiċli għalija li f'ċirkustanzi bħal dawn inġib miegħi il-familja kif semmejt aktar il fuq. Naf kemm dan ħsieb preokkupanti għalik il-ħin kollu u jien inħossni imbarazzat nirrikorri għandek. Nista' ngħid ukoll
li grazzi għall-interess u l-inizjattivi li ħoluż dwar din il-problema ħafna drabi rnexxieli ntaffi mid-diffikultajiet. Kultant nibża li qed inkun pis għall-partit, konvint li int ma jgħaddilekx ħsieb bħal dan. Nittama li rnexxieli ngħin biex nagħti stampa ċara tal-aktar problemi li qed jippressaw u kif naħsibha dwar kif dawn jolqtu lili. Jiddispjaċini jekk dal-objettiv ma ntlaħaqx. Nawguralek minn qalbi dak kollu, riżorsi morali, politiċi u saħtek li hu meħtieġ f'din is-sija hekk diffiċli li l-partit għaddej minna u li jien premjata biss għall-inqas sakemm jirnexxi riżultat pożittiv billi wieħed iħoss fil-kuxjenza tiegħu li qiegħda dmiru bl-aħjar mod f'ċirkustanzi tant insidjużi. Dini wkoll waħda bil-akbar merti tiegħek. Grazzi minn qalbna, fismi u fisem marti u liedi qodni tiegħek Riċi. Il-ħadd 10 ta' April. Tlaqt lejn Berlin. Iżda waħilt Katania minħabba strajk fl-ajruport li mblokka t-titjiriet tal-Italja. Nipprova nitlaq it-tnejn. Joyce u tfal telqu lejn Malta. Bħal dejjem din għalija hija okkażjoni ta' dwejja. Inħoss ferm l-assenza speċjalment tat-tfal u l-iktar dik ta' Marco li jinsab fl-aqwa età biex niggustaħ ta' 2.9 xhur. Ma Joyce bat ittra importanti lil Lady bħala tweġiba għal ittra oħra li bat li Father Peter. Kemm l-ittra ta' Father Peter kif ukoll dik lil Lady iddiskutejthom ma' Joyce. Anki dwar xi ftit punti tkellimt ma' Massimo u Mariano. Mariano ma jiddejjaqx jekk ikollu jiġi Ruma, iżda Massimo dam biex iniżżilha għax iħossu marbut wisq mad-dar u mal-kulleġġ San Luigi. Però fl-aħħar aċċetta jekk ma jistax ikun mod ieħor. It-tnejn 11 ta' April. Fil-11 ta' filgħodu tlaqt lejn Ruma. Imbagħad lejn Frankfurt via Milan bil-Jumbo 747 u fid-9 ta' filgħaxija lejn Berlin fejn wasalt fil-11 ta' billejl fil-Hotel Silterhof għas-seminar organizzat mill-Konrad Adenauer Foundation. Il-ħadd 17 ta' April. Ġejt lura minn Berlin, soddisfatt. Kollox mar tajjeb, suċċess fil-ħidma kollha. Ħadd gost niltaqa' ma' tant ħbieb, nofshom kont diġà nafhom, l-oħrajn sirt nafhom għall-ewwel darba. Iżda kollha laqgħuni tajjeb ħafna. Ma' Josie Muscat mor tajjeb, anki jekk kilna ma nitkellmu żmien ġmielu. Ma tantx niżlitli li ffirmaw dikjarazzjoni lill-Pulizija biex setgħu jattendu għal dan is-seminar. Infatti, minħabba liġi infami tal-intħil barrani, id-delegati fis-seminar kellhom jiddikjaraw li l-ispejjeż ma kienux ħarġu mill-Konrad Adenauer Foundation, iżda ħallsu minn butom anki jekk ma kienx veru. B'hekk ġie evitat ukoll l-arrest. Bdejt niftakar kemm jien ilni nirrifjuta li naċċetta kundizzjonijiet akkost li nibqa' nistenna aktar biex nirritorna f'dari. Insomma, hekk femmuha, anki jien rejt li ma naqbilx għal kollox ma' dan l-atteġġament. Ħadd gost ukoll niltaqa' ma' Bole, Gruber Kak, Schneiber u oħrajn tal-Konrad Adenauer Foundation. Ħassejt nisod bħalma kont qatt qabel din l-assenza forzata mill-uffiċċju. Għandhom stima għolja tiegħi. Kienet ġimgħa li fiha ħassejtni kuntent fix-xogħol propju tiegħi wara sena u nofs ta' assenza. Rajt 3 opri ta' sew sbieħ. Il-Ratto del Serralio ta' Mozart, Elektra ta' Richard Strauss u La Bohème ta' Puccini. Din kienet okkażjoni li fiha Alex Kakija Zammit għallimni inħobb lil Puccini u speċjalment La Bohème. Waqt passiġġata miegħu qabel mort nara l-opera, irrakkuntali ħsibijiet u passaġġi ta' sew sbieħ u sentimentali li daħlu li interess u ġibda qawwija lejn din l-opera. L-emozzjoni sabiħa li ħassejt tant kienet qawwija li qabżuli xi demat minn għajnejja f'diversi momenti, speċjalment fit-tielet u fl-aħħarat. X'ħin irritornajt għalija,
ħassejtni nistrieħ bħalli kieku missejt mat-tieni art tiegħi. Irrealizzajt li verament sirt inħobb lil din il-gżira li laqatni tant tajjeb f'dan il-perjodu tiegħi barra minn pajjiżi. It-tnejn 18 ta' April. Illum jaħbad 12 l-anniversarju miż-żwieġ. Verament li xtaqt inkun viċin Joyce f'data bħalli, ninsab waħdi il-bot minna u mit-tfal. Situazzjoni assurda u kifra din tagħna. Għaddiet bħal-jiem u x-xhur twal ta' qabilha. Servitni għalmenu biex niftakar aktar f'dan it-teżor tal-familja li għandi għal-grazzja tal-la. Is-sagrifiċċju ta' din is-separazzjoni inġusta qed niffaċċjah jien u mhux anqas Joyce. Nitlob lill-Madonna li dan il-bot li jifridna tbiddilulna f'aktar għaqda, imħabba, prosperità u saħħa. Joyce, bil-ħsieb ngħidlek grazzi ta' dawn it-12 sena li għaddejna flimkien u jalla jaslu ħafna oħrajn bħalhom li jżommulna l-ispiritu ta' mħabba u għoża li bdejna bihom nhar it-18 ta' April tal-1971. L-24 ta' April. Widzew Lodz u Juventus ġew 2-2. Il-Juve għaddew għal-final tal-European Cup. L-opera għal-programm tiegħi ta' din il-ġimgħa hi l-favorita tiegħi, La Bohème ta' Puccini. Għadni kif rajta ġimgħa ilu u nħoss l-istess emozzjonijiet. Ħadd pjaċir nirrakkonta lis-semmija. Il-ħamis 21 ta' April. Massimo jagħlaq 11 sena. Batlu ir-rigali minn Berlin. Awgurajtlu happy birthday. Joyce għamlitlu kejk imżejjen. Ridet tistedinlu mqar il-ħbib ġirien. Ma rridx, jimmini speċjali għalila. Ma rridx jiċċelebra. Xtaqt kont ħdeħ. Nixtieq nirnexxili nifhmu ftit aktar għaliex ma jridx jifraħ bħal tfal oħrajn. Però jħobb jilgħab u jiċċaċċra. L-aqwa għaliehu li ma jkunx il-protagonista. Ma jħobbx jitfisset lanqas f'din l-età. Konkret, jifforma l-ideja tiegħu u ma jridx min jagħtih spoon feeding. Il-bambin u Massimiliano Kolbe iżommu idejhom fuqu. Il-ġimgħa 22 ta' April. F'dawn il-ġranet għadni għaddej minn perjodu ta' pessimizmu. Min wara Berlin bqajt il-ġimgħa kollha mħawwat u bla stimolu. Forsi għax irġajt sibt ruħi waħdi, żgur li dini waħda mill-kawżi, però f'Malta għad m'hemm żviluppi. Mintof kien marit u allura kollox wieqaf. Il-fatt li l-grupp li ġi Berlin firma biċċa dikjarazzjoni biex ħareġ minn Malta ma tantx ikkonvinċitni, anzi ħallitli toma morra. L-istess kompla żidli ma' diżappunt l-artiklu fil-Mument ta' Ugo wara żjara ta' Agrate Brianza. Artikli ma ktibx aktar għax bħal inħossni blokkat. Insomma, kollox ma kollox, din kienet ġimgħa jibsa x'ħin niftakar f'Joyce u tfal, bejn l-anniversarju ta' żwieġ u l-birthday ta' Massimo li ġew meta jien ma kontx magħhom. Dawn kollha għaqduli mument ħażin. Nikkonsla meta naqbad naqra l-ktieb Aman ta' Orjana Fallaci. Nikkonsla jew nifhem li m'għandix nistenna aħjar fil-każ tiegħi, relattivament parlando. Qed nikkonvinċi ruħi favur is-soluzzjoni tal-option ta' Ruma. Is-Sibt 23 ta' April. Joyce qalt li fil-gazzetta rat li jed iltaqa' ma' Mintoff fil-villa bħal tarxin. F'diskors li jed jagħmel fil-għaxija il-ġimgħa qal li ż-żmien tal-bidla qiegħed joqrob. Naturalment dawn iż-żewġ aħbarijiet kienu interessanti ferm. Joyce kienet ansjuża li tgħidhomli, jien ngħid issew bħal ħadd nefs ġdid ta' tama, anki jekk irrid noqgħod attent li ma nisbilanċjax ruħi żejjed. Sadattant waslet li l-kopja tas-sentenza tat-Tribunal Reġjonali mingħand Professor Ali. Sentenza intermedja, mhux kontra tagħna, anzi, però rridu nistennew aktar. Fraguża kien hawn paniku sħiħ wara d-diċeriji li fil-25 tax-xahar se jkun hawn terremot f'Ragusa. Ħafna ħadu qata kbira.
min ġabar flusom il-banek, min spiċċa l-isptar bħas ħażin, ħafna se jitilqu fil-weekend, Ġuka Skazella innega li hu qal xi ħaġa dwar it-terremot f'Domenica Inn għaliex hekk ġriet il-kelma. Jien ma impressjonanix dan il-paniku, però tara kif dan jaqbad u tant jinfirex bħal ħuġġieġa. It-3-26 ta' April. Xi noti mill-li qrajt dwar il-faxxiżmu Taljan, Psikoloġija delle folle ta' Gustav Le Bon. Nikkwota. Mussolini rrid ibih il-prodott Italja faxxista l-Italjani kif hu kien jixtieq jarah u kif naturalment ma kienx fir-realtà. Il-konoxxenza tal-psikoloġija tal-folol tikkostitwixxi r-riżors tal-bniedem tal-istat li jkun irid ma ngħidx jigvernhom, ħaġa li saret dassew diffiċli, imma l-inqas ma jkunx igvernat minnhom stess. Il-psikoloġija tal-folol turi kif dawn tal-aħħar bin-natura tagħhom impulsiva huma influenzati ftit mill-liġijiet u mill-istituzzjonijiet u kif l-istess ħin huma inkapaċi li jkollhom opinjoni ixini barra minn dik issuġġerita minn oħrajn. Fil-folol umani, il-kap għandu kompitu importanti. Ir-rieda tiegħu tikkostitwixxi n-nukleu li madwaru jieqfu u jiġu identifikati l-opinjonijiet. Il-folla hi merħla li ma tistax tgħaddi mingħajr ma jkollha padrun. Il-kotra dejjem tisma' mill-bniedem imżejjen b'rieda qawwija. L-individwi li jiltaqgħu ġo folla jitilfu r-rieda tagħhom u għalhekk jirrikorru istintivament lejn min jippossjedi waħda. Dan it-tip ta' mexxejja illum itendu li jissostitwixxu ftit ftit il-poteri pubbliċi fil-waqt li dawn jibdew isiru kontradittorji u dajfin. Grazzi għat-tiranija tagħhom, il-padruni ġodda jirċievu mill-folla ħlewwa ħafna aktar sħiħa minn dik li qatt jistgħu jieħdu mill-gvernijiet. Id-dittatur jista' jkun maħbub meta l-massa fl-istess ħin tibża minnu. Il-massa tħobb l-irġiel b'saħħithom. Il-massa hi mara kien jgħid Mussolini. Inkomplu nikkwota, jekk il-komunikazzjoni ta' Partit Demokratiku ma tasalx, il-konsegwenza tkun vot mitluf. Jekk il-komunikazzjoni pubbliċitarja ma tasalx, il-konsegwenza tkun klient mitluf. Hemm konkurrenza ta' komunikazzjoni, iżda l-komunikazzjoni totalitarja ma tistax ma tasalx. Jekk dak li juża din il-propaganda ma jkunx irid jirċeviha u joħroġ mis-soċjetà. Il-komunikazzjoni ma tħallilux tri oħra. Il-pożizzjoni ta' dak li jirċievi infatti taqbel ma dik ta' ċittadin u din ma dik ta' faxxista. Hemm bżonn tkun jew favur jew kontra, jew faxxista jew antifaxxista. Min mhux magħna u kontra tagħna kien isosti Mussolini. U nkompli nikkwota, Mussolini li ħoloq il-Partit Faxxista sfuma l-prodott tiegħu billi sostitwixxa lul nnifsu miegħu u għamel mod li jiġbed l-attenzjoni ta' ċittadini konsumaturi fuq il-persuna tiegħu. U għamel li l-oġġettiv tal-komunikazzjoni mhux aktar il-faxxiżmu bħala moviment iżda id-duce bħala personaġġ. Li fl-Italja kien hemm aktar mill-faxxiżmu il-kult tad-duce u fenomenu magħruf biżżejjed. Tantu hekk li bdejna nitkellmu dwar mussolinizmu bħala kontenut awtentiku tal-faxxiżmu. Riflessjoni tiegħi dwar dawn il-kwotazzjonijiet. Malta għandha xi ħaġa magħrufa bħala mintoffjaniżmu, xi qbilux ħafna aspetti. Għalhekk laqtuni u ktibthom dawn il-passaġġi li jkomplu kif ġej. X'jiswa lill-demokrazija li jkollha n-nofs jew il-maġġoranza taċ-ċittadini jaċċettaw self-definitions li bihom isirilhom aktar diffiċli l-eżerċizzju tad-drittijiet u d-dmirijiet politiċi tagħhom. X'telfa aktar iġarrab pajjiż meta riżultat
tad-differential input li jpoġġu fis-sistema in-nofs jew il-maġġoranza taċ-ċittadini. Kunċett ideali ta' demokrazija. Skont John Dewey, l-idea komuni ta' demokrazija bħala mod ta' ħajja wieħed jista' jispjega bħala l-ħtieġa li kull persuna umana tieħu sehem fil-formazzjoni tal-valuri li jirregolaw l-għejxin tal-bnedmin flimkien. Skont Stuart Mill, x'tip ta' persuni umani jista' wieħed jifforma taħt reġim bħal dan? Xi żvilupp jistgħu jiksbu ħsibijietom jew il-fakultajiet attivi tagħhom? Il-konsapevolezza, ir-responsabilità, il-fiduċja li wieħed ikollu fih innifsu huma kwalitajiet essenzjali biex id-demokrazija titħaddem sew, huma kwalitajiet intrinsikament meħtieġa fl-għażla ta' forma ta' gvern li l-aħjar tinkoraġġihom. Ikompli Mill, l-għan tal-gvern hu sewwa sew dak li jipproduċi ċittadini responsabbli u kapaċi biżżejjed biex jinterpretaw ir-rwol tagħhom, jiġifieri l-valur, id-dinjità u l-kapaċità kreattiva ta' kull individu. U biss permezz ta' parteċipazzjoni wiesa li jiġi żgurat li jinstabu u jintażlu nies kwalifikati biex imexxu u biss l-involviment ta' kull ċittadin fil-politika li jżomm mill-poter, il-poter li jikkorrompi jaqa' fidejn il-ftit. Xejn ma jista' jkun ta' diżastru għal-demokrazija daqs poplu sottomess għall-awtorità u intollerabbli minn dawk li jisfidaw. U Thomas Jefferson jgħid, il-kompjaċenza bħala drawwa, il-passività u d-dipendenza huma propju l-kwalitajiet li ma rridux fiċ-ċittadini tagħna. Jekk quddiem dawn l-attributi u magħhom l-injoranza tal-valuri proċedurali f'demokrazija titfaċċa għada komplessa u mħawda ta' kriżi, toħroġ taħlita li taħraq u taqbad. Fl-aħħar mill-aħħar, id-demokrazija nfisha li tirriżulta medda. Hawnhekk qed ninnota din l-osservazzjoni. Fil-każ ta' Malta, parti sewwa il-maġġoranza minn nazzjon inqatet bl-elezzjoni ta' Diċembru mis-sistema politika. Ix-xewqa preċiża tal-maġġoranza kienet arbitrarjament u sistematikament injorata u sfidata b'mod abbużiv mill-ftit. U dan ma sarx bit-teħid ta' dritt tal-vot. Għal minn hekk, iċ-ċittadin tħalla jieħu sehem fis-sistema imma s-sehem kien biss artifiċjali għaliex kien dak li kellu jiddeċidi l-poplu, l-status quo kien ippjanat minn qabel u garantit. Il-ġibda li tipprova tibqa' ħaj u l-manija li tisfida, din il-għażla li qed ikollha tagħmel Malta llum. Din hi wkoll il-qagħda personali tiegħi. Il-pjan ta' Mintoff jista' jkun li bil-biss ċivili imexxi dittatorjat moħbi fi struttura demokratika. Mill-1971 law Mintoff laħaq l-objettivi li fissa uħud aktar bil-mod minn oħrajn imma li dwarhom ukoll qatt ma kien hemm dubju. L-arqub ta' killa tiegħu ħareġ fid-der fl-aħħar elezzjonijiet. It-tielet suċċess spettakolari x'aktarx dak deċiżiv ma wasalx. Naturalment żbalja l-kalkolu u minħabba fekk il-vot ta' fiduċja mill-poplu diġà pjanat spiċċa biex inħall fix-xejn. Din is-sitwazzjoni qed toħloqlu l-problemi li hu qed jipprova jsolvi mingħajr ma jippreġudika l-programm oriġinali tiegħu li kellu issa jikxef l-aħħar fażi tiegħu, il-kontroll sħiħ tal-poter. Hemm bżonn li titneħħilu l-maskra li jkun sfidat, li jkun imġebbed b'mod li jsir immobbli. Kif? Permezz ta' attakk bla waqfien, sostnut minn manifestazzjonijiet popolari massiċċi u spettakolari u li jkunu aggressivi mingħajr ma jkunu violenti. Dan biss jista' jsir. Id-diskussjonijiet bejn delegazzjonijiet żgħar tal-partiti li jiltaqgħu b'mod sigriet u b'intervalli regolarment twal huma adatti biss biex tissaħħaħ il-politika ta' Mintoff. Dan jgħinu jikkontrolla l-pressjoni interna u dik lokali u ta' barra. Din il-mossa tattika tal-ħallil it-tajjeb hi maħsuba wkoll biex trażżan il-falliment tal-kredibilità ta' Mintoff, it-tisfija mill-ġdid tiegħu.
Sostanzjalment dan ix-xenarju kollu jista' jfisser kif qed qabel li mintok qed jimmira lejn reġim dittatorjali imlibbes f'sura parlamentari. Parlament li jkun biss tal-promozzjoni tad-diskussjoni imma mhux għad-direzzjoni tal-politika tal-pajjiż. L-4-27 ta' April. Tiffaċċja l-mewt u ġarra fit-torturi imma skiet ma tifilħux. Fil-bidu skiet ma jidirx li jagħmel ħsara, għal kontrarju taħseb li jkun se jgħinek, taħseb aktar u aħjar. Imma malajt intebaħ li fis-skiet taħseb fil-fatt inqas u għar għaliex il-moħħ li jistrieħ biss fuq il-memorja u xejn aktar jispiċċa biex jiftaqar. Bniedem li ma jkellem lil ħadd u li ħadd ma jkellmu jiġbaħ lil bir li m'għandux nixxieqa titimgħu. Bil-mod il-mod l-ilma jistaġna, jinten u jevapora. Dan u passaġġ minn emen ta' Orjana Fallaċ. Il-ġimma 29 ta' April filgħodu. Rġajt għaddej l-lejl ma nistax norqod. Għalaqt għajnejja biss bejn il-11 ta' bil-lejl u 3 ta' filgħodu. Ġbajt nara viżjonijiet quddiem għajnejja buċċ il-fuq fis-sodda. F'żożiti tal-limt li la fantasija è la pazza della casa. U biex ma nkomplix inredden qomt u wara kikrate intlaqt fuq l-iskrivanija. Bħalissa l-5:15 ta' filgħodu. Reġa' moment ikraħ fuqi. Mill-partit ma nismax aħbarijiet la dwar is-sitwazzjoni ġenerali u wisqanqas dwar in-negozjati bejn il-mexxejja politiċi jekk qed isiru. Xi ħbieb qaluli li hemm ħemda kbira tirrenja fil-pajjiż. Ħadd ma jafx qed jiġri. Ekku stmat dan il-poplu. Imma jista' jkun stmat aħjar jekk jibqa' jistenna l-bajtra ta' fħalqu u ma jqumx fuq tiegħu. Minħa l-oħra, jista' jkun ukoll sinjal ta' erf li wieħed ikun jaf jistenna sakemm iż-żejt jitla fuq l-ilma. Naturalment nerġa' l-partit. Għadni sal-lum ma nafx eżattament ir-reazzjoni ta' Eddie u Lewis għall-ittra li kienu qalu li qed jistennew minn għandi. Sissa ħlief iva rajta u esprimejt ruħek mod ċar ħafna ma qalulix. Daqshekk. Issa suppost li nħalli f'idejhom u nerġa' fil-limbu. Komplejt ninsisti dwar l-urġenza ta' żmien qasir li għandna biex nibdew insolvu l-problema fuq medda tat-tul. Iżda sissa ma ġara xejn. Imma ħsibhom fih, għal Father Peter Seracino nglott lil Joyce jumejn ilu. Jekk jirnexxielu Father Peter biss jista' jwassal biex nieħu r-reazzjoni li nixtieq. Sadattant għadni nistenna u nibla kollox fis-silenzju. Il-kastija għadu moħbi u mistur fl-akbar dlam u qatt f'sena u 7 xhur qatt ma tella uffiċjalment fuq l-ilma. Din ħaġa li verament ħallini perplessu fuq ix-xwik. Jiġu waqtit li nħossni mwarrab u mbiet minn kulħadd. Imbagħad ismi ma jidirx lanqas fl-aktar attività normali tal-partit u tal-għada li nippretendi li nkun imdaħħal fiha. B'daqshekk ma rridx niddubita mis-sisin tal-ħbiberija ġenwina tal-Wiżlejja u mhux anqas dik ta' Eddie. Forsi ċerti nuqqasijiet inħosshom akbar mill-juma. Min-naħa tiegħi waqaft nikteb l-artiklu minn mindu qaluli li bdew in-negozjati ma' Barbara u qegħdin attenti ħafna x'kidba jistampaw. Dan biex anki jien noqgħod attent li ma niktibx xi ħaġa li ma ddoqx tajjeb mal-ħemda u l-misteri tat-taħdidiet. Dan biżejjed għalija biex nimblokka moħħi. Ma stajtx inkompli nitwarrab bil-aħbarijiet u ħadd aktar ma jisma' bija jew almenu jiftakar li għadni kif kont sena u nofsilu meta bdiet l-istorja tiegħi fraguża. Forsi, anzi, n-nies jaħsbu li issa kollox sew, dejjem nifhem dwar il-problema tiegħi għax il-parlamentari tagħna daħlu bil-ġurament. Qed ninduna li għall-grazzja talla sebaħ jum ġdid. L-għazzat. Anki hawn dak li hu xogħli u l-ispirazzjoni ta' ħajti qed inħossni maqbut u maqtuħ minnu kompletament. Father Peter qed jagħmel ħiltu biex jara li jien nibqa' in the picture tal-affarijiet. Joyce qalt li Father Mario wkoll jinteressa ruħu, jiċempel u jinfurmani permezz tagħha. Mill-bqija xejn u ħadd. Jiġifieri dawk li huma direttament responsabbli ma jindenjawx ruħhom jistaqsuni il-fema tiegħi dwar xi miżuri li jittieħdu
dan inħossu dritt tiegħi u dmir tagħhom fiċ-ċirkustanzi li ninsab fihom. Louis biss jitarraf li xi ħaġa, xi drabi wara li nistaqsijin. Doktor Tabone qatt ma kellimni fuq il-problemi tal-għażel. Rose u Cynthia mimlijin good intentions u ma effiċjenti ħafna, ħabrika u preċiżi f'xogħolhom, iżda jinsabu f'qagħda imbarazzanti għax mhux lakemm jgħaddu l-informazzjoni mingħajr ma jirriskjaw xi inkwiet fl-uffiċċju. Ċertament li l-aktar li nkun nafu bis-saħħa tagħhom, iżda dejjem tarif limitat u wara mistoqsijiet esploratorji tiegħi. Il-gazzetti reġgħu mhux jaslu regolarment, avolja insistejt bosta drabi biex jibatwhom li. Forsi hemm xi ħaġa li żommhom, din istampa verament kera u mudlama, nara kollox ikraħ u ma joġobnix. Tirrifletti mill-liema stat ninsab għaddej. Ma nafx naħseb tajjeb dwar illum, aħseb wara dwar għada. F'mument ikraħ bħal dan daħal l-ħsieb dal-lejl li forsi kull sforzu sagrifiċċju li qed nagħmlu jien u l-familja huma akbar minn kollox. Pist il-wisq. Naħseb hekk għax qed nara li anki jekk hemm intenzjoni ġenwinament tajba u preokkupazzjoni sħiħa dwar il-qada tiegħi, xorta mu jsir xejn konkret la biex tiġi solvuta l-problema u lanqas biex tittaffa. Ma ngħid xejn għal tant eluf ta' nies tagħna li lanqas biss jgħaddi minn moħħhom riċi muskat waħdu fi sqallija. Kemm jibsa lafsa ta' qalb meta tkun tħossok waħdek. Għadni ma nistax innizzel dik il-firma li taw il-parteċipanti li telgħu għas-seminar f'Berlin. Dan l-inċident li għal-partit u għal dawk li firmaw kienet ħaġa aċċettabbli, kompla jdaħħalli suspett li probabbli maħniex naqblu, jien u l-partit dwar il-valuri politiċi tal-ġlida li qed nagħmlu. Nittama li m'għandix raġun f'dan. Nitwerwer naħseb li Alla ħares għandi nbiddel jew nimmolla f'dak li qed nagħmel għaliex għadni nemmel li dan hu dmir. Jiġifieri li ngħix liberu u dmir tiegħi aktar milli dritt. Jalla l-inqas jifmu dan kollu x'sarraf biex emment fih l-aktar eżist tiegħi, Joyce u tfal, li semhom f'din il-kawża u kbir daqs tiegħi. Sadattant inkompli nissapporti l-iżolament, id-distakk u ċ-ċaħda minn dak kollu li huwa l-qalbi sakemm jiċċaraw sewwa l-affarijiet skont ir-realtà tagħhom u iż-żejt jitla fuq l-ilma. Meta l-bieraħ waqt li kont qed nitkellem ma' Nino, konna Sirakuża għad-defilé tal-moda li hu jorganizza ta' spiss u kont qed ngħidu dwar dawn is-sensazzjonijiet tiegħi, għalli xi ħaġa li laqtitni. Kont qed ngħidu dwar l-għażad meta qalli un tuo disagio sta proprio nel fatto che tu vedi che a Malta fanno cose che tu non avrai fatto e che tu vuoi vedere farsi cose che invece lì non fanno. E questo un elemento fondamentale del tuo disagio e che ti fa soffrire molto nella tua situazione. Altrimenti sarebbe stato forse troppo comodo che tu sei qui in Sicilia come fossi in vacanza e con un colpo di telefono fai fare tutto quello che vuoi. Ma in realtà è tutto al contrario e sono proprio pochi quelli che veramente capiscono questo stato d'animo, forse anche nessuno. Il-ġimma 29 ta' April filgħaxija. ċempilt id-dar fis-7:15 ta' filgħaxija bħas-soltu biex nagħti l-lejl it-tajjeb lil Joyce u l-tfal. Joyce qalt li kien għadu kif ħareġ il-kappillan Dalmas li ġibierek id-daru l-familja bħal kull sena wara l-Għid. Qalt li staqsini għalik u qalli li jitlob ħafna lik. Ma kellix reazzjoni tajba wisq. Lil-fader Dalmas għaddi ma nafux personalment. Iżda għandi l-idea li ju bnidem kuraġġuż u senza peli sulla lingwa fejn jidħlu ċerti pożizzjonijiet tal-Knisja fil-konfront tas-soċjaliżmu ta' mintu. U persuna magħrufa minn kulħadd dwar dan l-atteġġament tiegħu. Min iħobbu u min jiskartaħ. Fl-istat li kont dak il-ħin għat lil Joyce. Għajdu grazzi ħafna tal-ħsieb u tat-talb. Iżda għandi bżonn ukoll il-ħbieb jew in-nies kuraġġużi li lesti joħorġu għonhom jekk hemm bżonn. Joyce inħasbet. Jien komplejt. U bħal dawn għadni ma sibx, jew aħjaru ma ftit li noddhom fuq id il-waħda. Joyce qalt li, x'inti tajt? Dan x'jiġralek? Wara pawsa qasira, staqsit biex qed nagħmel. U jien dik ridt qedtilha li kont qiegħed waħdi fl-appartament
bil-qeda mal-iskrivanija, nisma' il-mużika ta' Tchaikovsky, Sleeping Beauty, naqra Emen ta' Oriana Fallaci, u propju qiegħed nirrifletti dwar il-ħbib u l-ammiraturi li l-Panaguli skeċċew mid-dar, ċaħdulu kien wara l-ħarba tiegħu mill-ħabs. Beżgħu milli jiċċabsu miegħu, ittradewh u tawh mill-ġdid f'idejn it-tiranni. Joyce qaltli, imma fil-każ tiegħek m'għamlulekx hekk? Għattila, le, mhux daqshekk, għax m'għandix każ bħalu, iżda x'ħin niftakar kemm jgħidu li jammirawni, jaħsbu fija u tant klim bħal dan, imbagħad nara bil-fatti x'sar sissa nilmaħ il-baħħ. U fejn huma allura dawk li jemnu verament din l-inġustizzja tiegħi u li wkoll jesprimu ruħhom bl-ħabi u bla tlaqliq. Carmel J. Mallija u l-uniku li kiteb bismu f'gazzetta u rritnur il-gratitudni tiegħi lejh u lejn xi oħrajn bħalu. Oħrajn bħal Franco Spiteri Cremona, Johnny Azzopardi, u hemm xi oħrajn li bħalissa ma jiġux quddiem għajnejja noddhom bħala ħbieb veri u jmiddu għonhom. Joyce li qatt ma stenniet reazzjoni bħal din minn għandi qaltli, però dan jagħmluh għal-ġid tiegħek biex jevitawlek l-inkwiet u jipproteġuk. Le, għattilla, ma naqbilx kompletament ma dan l-atteġġament minn għand ħadd lanqas dak tal-partit. Infatti nistaqsi kien kemm il-sija frankaw li minn din is-sitwazzjoni tiegħi billi għadu f'silenzju prudenti. X'inhu r-riżultat jekk mhux diġà sena u 7 xhur barra minn dari u bla familja? U kemm baqa' f'din is-sitwazzjoni ma nafx. Mela x'ġustizzja ħadd bis-silenzju? Le, din hi għalija pożizzjoni żbaljata. U aktar b'dik tal-gazzetti tagħna li baqgħu sikta u ferm aktar kera dik ta' Ugo li qal li nesa jsemmi fl-artiklu tiegħu dwar Brianza li jien kont propju miegħu. Uffiċjaloli tal-partit li qal li fagrati kemm isemmini fil-partit u li juħsibu fuqi imbagħad konna flimkien l-4 tiem sħaħ u jinsa jsemmini. Dawn huma l-ammiraturi u l-ħbieb. Għad jasal moment li ħafna joħorġu fil-beraħ u joħduli bidejja għax inkun irritornajt. Iżda dakinhar ma jkollix bżonn aktar appoġġ għaliex l-appoġġ fil-beraħ illum għandi bżonnu u mhux wara l-maltemp. Fejn huma dawk li qed joħorġu għonhom illum? Fejn huma? Mela Joyce, għajt grazzi tal-ħsieb lil kull min jgħidlek ras imbraq li qed jitlob għalija u jinkwita fuqi. Għajdilhom ukoll li dan waħdu ma jiswa xejn għax fatti għandna bżonn u mhux kliem. Issa għamel int, però jien hekk qed naħsibha. Jien qatt ma nitlob biex neħles minn din il-qagħda jibsa tiegħi u tal-familja, iżda nitlob biex inkompli nissaħħaħ fil-fema tiegħi. Nitlob il-barka fuq il-familja. Nitlob li dan is-sagrifiċċju ma jkunx ta' xejn. Bil-bqija inkompli nirreżisti u ngħix ta' bniedem liberu rrid. Waqt li baqgħet tisma' dan l-iżvokk kollu ma meritnix. Nittama li għamlet hekk għax taf li għandi raġun. Imma aħjar ma timlilix aktar rasi. Din il-qawwa li għandi minna u napprezza. Imbagħad dawarna d-diskors u kellimt l-tfal. Jalla għad jifmu sewwa u jieħdu l-ġid ta' dan il-kapitlu mill-istorja tal-familja. Is-sibt 30 ta' April. Rose qaltli li John Dalli talaba ismijiet minn dawk li ħadmu fil-festa tal-ħbiberija. Naturalment ebda informazzjoni oħra ta' kif u kome bħassoltu. Żgur li ttieħdet deċiżjoni x'imkien biex issir il-festa tal-ħbiberija u ppruvaw isejħu l-ewwel laqgħa. Ovvjament din komplit taffiġni l-isfel bħall-oħrajn. Jidher ċarli li ma jħossux li għandhom jitellmuni la dwar il-ħidma propja tiegħi bħall-għażat u l-festa tal-ħbiberija, la dwar il-problemi li jolqtuni direttament mill-partit u anqas dwar x'inhu għaddej. Jekk ma nċempilx biex nistaqsi direttament jien. Però din tal-għażat, Komitat Riċerka u Tmexxija u l-festa tal-ħbiberija tawni ġewwa. Kompletament iżolat, imħolli fil-freezer biex nibqa' frisk. Veru li l-partit qatt ma kien magħruf għal xi stil partikolari kif japprezza jew kif jimxi man-nies tiegħu, però miegħi qed juri eċċessi ta' nuqqas ta' sensibilità inspjegabbli. Ma jifhmux li bniedem fis-sitwazzjoni tiegħi jgħaddi l-ħin kollu minn sensazzjoni
li qiegħed kontinwament jitlef dak kollu li kienu rnexxielu jakwista f'tant sforz. Jiġifieri rabta mal-familja, max-xogħol tiegħu, mad-dar tiegħu, mal-ħbieb, drittijietu li jħossu jinqata' mill-esperjenza tal-ħajja f'pajjiżu, etc. Dawn huma fost l-ansjetajiet li għaddi minnhom bniedem bħali u fil-qagħda tiegħi. Dejjem nipprova nkun fair kif nimxi mal-oħrajn. Tiegħi u tiegħek. Iżda jidher ċar li mhux qed isir l-istess miegħi. Niftakar li fagrate waqt passiġġata Ugo qalli ara Rich, il-partit żgur jibqa' jafulek dan is-sagrifiċċju tiegħek, iżda ma jista' jwedek u jagħtik xejn qabel ikun fil-poter, fil-gvern. Bist malajru għatlu u ħallini ngħidlek li veru li jien bniedem bħal ħadd ieħor u l-grazzi mqarb il-kelma nistennija, però neħja minn rasek li jien qed nagħmel dan kollu mill-bidu sakemm tispiċċa din l-istorja bil-pretenzjoni li nakkwista xi ħaġa. Nassigurak li kieku kellek tgħidli ħalli nħallsek bil-flus, huma kemm huma ta' dan kollu li għamilt, lanqas kont naċċetta li ngħaddi minn dak li għaddejt. Qed nagħmel kollox bħala dmir u għax konvint li kull pass kien ġustifikat u fl-aħjar interess tal-kawża tal-partit. U xejn aktar. Tant li jien dejjem żammejt quddiem għajnejja li l-gratitudni hi virtù sublimi, umana u ġusta, iżda daqstant ieħor rarissima, speċjalment fl-ambjent politiku. Il-festa tal-ħbiberija hi f'qalbi daqs ħadd ma jifhem kif u kemm. Ħadd ma jaf jew jimmaġina mqar viċin minn xi għaddejt biex tellajt l-4 edizzjonijiet li saru s'issa. Lanqas ma nista' niftakar f'xi ħadd mill-partit, bl-eċċezzjoni tal-mexxejja, li fehem il-kunċett politiku speċjali tal-festa. Mhux biftaħir dan, iżda dan in-nuqqas u dovut ukoll għal ċerta indifferenza u xi drabi għal nuqqas ta' kooperazzjoni li l-partit fl-organi tiegħu dejjem wara lejn il-ħidma tal-Għażad u lejn il-festa tal-ħbiberija. Forsi wkoll din hija attitudini tipika fil-konfront ta' proġetti ġodda bħall-Għażad u l-festi, appuntu. Issa, dak kollu li qabel kien indifferenti għalih jew forsi ma kienx jiftiem, il-partit irid jagħmlu. Mingħajr ma jindenjaru u jiftakar f'mintaħ il-ħajja u kabbru imqara l-kurjanza. Għaliex dan kollu? X'hemm wara din l-imġiba? Il-ħadd l-ewwel ta' Mejju. Dalodu qom taktar kalm wara li għaddejt perjodu tassew depressed feeling ta' wieħed minsi u abbandonat. Wara li bqajt naħseb fuq dawn l-aħħar ġranet, rid noqgħod attentu nipprova ma nħallix li l-nifsi niġi żbilanċjat negattivament minn dak kollu li qed inħoss fija. Le, ma rridx naqaf ċertu vittimizmu, ma rridx noqgħod nitħassar li l-nifsi veru li mill-latu ma ninħoss li f'ħafna punti għandi raġun, ma rridx lanqas titnaqqar li l-fiduċja f'mexxej bħaledi li konvint mill-akbar interessi lealtà u sens ta' ġustizzja li jpossjedi. Jew mill-ħbiberija fraterna tal-Wis, is-sens ta' kritika tiegħi u wkoll leali. Irrid noqgħod attent ukoll li ma nitlifx il-paċenzja. Din għandha tkun paċenzja mingħajr ma titbiddel f'letarġija jew indifferenza. Anzi għandi nibqa' dejjem ċert minn innifsi, konvint mill-kawża ġusta u fejn jidhirli li hemm id-difett u l-leġġerezza min-naħa tal-partit għandi nara f'nieħu raġun bis-sewwa. Il-prezz biex nerġa' nakkwista l-libertà li ngħix bħal kull ċittadin Malti u tqil imma żgur ġustifikabbli. Irrid li jasal il-jum meta nkun nista' nara li ssir ġustizzja ma' min wera kattiverja faxxista b'dak li għamel mill-elezzjoni l-hawn anke lili personalment. Ma nistax nara nies bħal Minto, Lorisant, Leo Brincat, Alex Cibera Strigona, Morris Paċ u sieħbu Paul Mifsud, Carbone u oħrajn jaddu għalixxa wara li l-Partit Nazzjonalista jirnexxielu jagħti mill-ġdid il-libertà u d-demokrazija lil Malta. Dawn il-politiċi huma ħatja direttament ta' tant delitti kontra d-demokrazija. Kieku kelli naqbad karriera parlamentari inkun dedikat biex nara li ssir ġustizzja politika u terbaħ dejjem il-libertà. Ma nafx x'sar dwar l-attivitajiet tal-partit taċ-ċelebrazzjoni tal-ewwel ta' Mejju, gazzetti m'għandix, kuntatti lanqas. It-2 ta' Mejju. Filgħodu ċempli li jedi. Stennejta ħafna din it-telefonata.
ħassejta tikkalmani. Iżda ċertament mhix tnessili dak kollu li kien jagħtini fastidju fil-ġranet li għaddew. Edju konxu mis-sitwazzjoni tiegħi. Anki jekk għadu ma jafx bl-aħħar dettalji. Kellimtu u rejtu li nisab preokkupat bir-reazzjoni tal-ittra tiegħi. Ma sar xejn. Metlux kollox, iżda dan biżejjed biex bħal fetaħ għajnejh. Għatlu li jien lest infittex impjieg hawn stess. Infatti kont naf li l-Amerikani f'Komizo kienu qed joffru impjiegi lil min jaf il-lingwa Ingliża sewwa. Meta fehem li kont qed naħseb li nagħmel dan il-pass, allura ġif tiegħu. Nistennew u naraw. Ragusa 2 ta' Mejju 1993. Din hija ittra li ktibt lil Viktor Kamilleri. Aziz Viktor, jekk jogħġbok għandi din l-ittra biex tiġi pubblikata fil-ġurnal tiegħek. Skużani għal handwriting u jekk ma tarafx xi kelma għajdli. Peress li l-gazzetta nirċevija biss xi 3 ġimgħat wara, meta nirċevija, napprezza jekk tgħidli li ġiet pubblikata. Grazzi bil-qoddim, selli għal-ħbib u nittama li għat niltaqgħu kif nixtiequ. Riċi. Sur Editur. Fl-aħbarijiet tar-Rai, fost l-oħrajn, rajna films dwar iċ-ċelebrazzjoni tal-ewwel ta' Mejju fil-Polonja u fl-Unjoni Sovjetika. Xeni mqanqla, skontri u arrest fl-ewwel ta' Mejju, u ordni perfetta, kuluri u pompa fit-tieni każ. Dwar l-ewwel ta' Mejju f'Moska m'hemmx lokal kummenti, ħalif li s-sistema riġida u monolitika tirrendi kollox artifiċjali u xejn aktar minn teatru ta' spettaklu. Iżda ċelebrazzjonijiet fil-Polonja għanqlu li riflessjonijiet. Rajna xeni ta' poplu enormi jisfida lill-oppressur, rajna laċċu d-determinazzjoni ta' poplu għal-libertà, rajna li l-pulizija armati attakkaw li l-poplu tagħhom f'xeni brutali ta' swatu sparar bl-ilma maħmuġ u mħallat biex jitebba l-ħwejjeġ. Naturalment, la ma jirrispettawx il-libertà, mhux se jaslu biex jirrispettaw l-età. U allura rajna wkoll nisa u rġil xjuħ jitħabġu bil-folla, imsawtin mill-pulizija u arrestati. U ftakart f'Malta tiegħi u tagħna l-koll. Mhux darba jew tnejn li l-pulizija tar-reġim Intoffjan tefgħu l-ilma maħmuġ fuq il-folol nazzjonalisti. Kont hemm u xarrabt bl-ilma mħallat briħa ta' urina fil-bla tal-Bajda. Mhux darba jew tnejn li l-pulizija tar-reġim Intoffjan garaw ġebel u oġġetti oħra sawtu arrestaw ċittadini li kienu biss jieħdu sehem f'manifestazzjonijiet legali u paċifiċi, partitarji nazzjonalisti, studenti, eccetera. Dan kollu fil-waqt li ma sar ebda intervent serju biex iżommu l-klikka bil-kriminali milli jagħmlu ħerba għal anijiet politiċi l-interess tar-reġim. Data memorabli u tajb nhar it-tnejn 15 ta' Ottubru 1979 magħrufa bħala Black Monday. Ftakartu kol fil-Riot Squad bil-klip u armati bil-biz grottesku wiċċhom motti lesti biex jaqsu fuq il-nazzjonalisti fil-mass meeting ta' Zebuċ f'Mejju tas-sena l-oħra. Ma ngħidu xejn dwar kif ġiet organizzata u maħduma l-aħħar elezzjoni ġenerali u dik ta' qabilha. Ir-rieħa tal-arroganza tintempesta u tinxtam mill-bogħod. Dan ir-reġim Intoffjan se jibqa' jissemma fl-istorja bħala era ta' dlam, firda u oppressjoni għal Maltin. Ftakart li kont rajt klim tal-Linerik Mitzi qal 33 sena ilu meta lil Mintoff kien qallu xi ħaġa hekk. Int mhux komunista iżda t-tattika tiegħek ikollha kemm hi komunista. U wkoll fil-kliem li qal Mintoff stess li żgħażagħ soċjalisti madwar xarejn ilu. Aħna kburin li rnexxielna nilħqu ħafna mill-objettivi tagħna mingħajr ma kellna bżonn nirrikorru għad-dittatura. U dan hu l-qofol tal-ħakma Mintoffjana. Le, assolutament jien qatt ma nista' nirrikonoxxi lil innifsi b'ebda mod ma' dan ir-reġim. It-twemmin u l-istil tal-ħakma Mintoffjana huma l-velenu tal-konvenzjonijiet tiegħi u li għalihom feħsibni nikkumbatti u nirreżisti. Dan bħalissa qed nagħmlu mill-qagħda tiegħi fi Sqallija fejn għaddi ninsab għall-istess raġunijiet li żammewni mill-għada ta' riżultati elettorali li nibqa' sakemm nara li sseħħ ġustizzja, sakemm nerġgħu nakkustaw il-libertà, bla kundizzjonijiet ridikoli, biex dan il-kapitlu fl-istorja tal-Partit Nazzjonalista dwar ix-xandir jagħlaq bla tiċpis, nadif kif beda fl-ewwel momenti li ġġelu li l-mexxej tal-partit jirrikorri għal dan il-mezz.
Għall-informazzjoni tal-qarrija tiegħek kont parti mid-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Fagrate, Brianza, dal-aħħar. Hemm tkellimt mad-dirigenti politiċi dwar il-qagħda sħiħa tax-Xandir, inkluża dik tiegħi. Ftit ġimgħat wara kont Berlin mal-grupp ta' deputati u kandidati nazzjonalisti. Anki hemmhekk tkellimt dwar l-istess problema. Sibt ruħi fl-ambjent tiegħi wara tanxur imdawwar minn ħbieb tal-Partit u tal-Konrad Adenauer Foundation li urew solidarjetà miegħi. Ħallsuli l-vjaġġ u l-ispejjeż kollha tas-seminar minkejja l-liġi tal-intħil barani li kien suċċess bħal dawk kollha ta' qablu u dawn l-aħħar 8 snin li fl-għada. Nittama li jinfetħu l-għajnejn magħluqa u bamdin biex tinstab soluzzjoni li tiggarantixxi tħaddin tad-demokrazija ġenwina mibnija fuq it-tolleranza u l-ġustizzja. U xejn anqas minn dan. Ejja nagħmlu ta' kull wieħed minna l-prinċipju li l-libertà hi dmir aktar mill-dritt. Richard Muscat. It-3 ta' Mejju. Ħalli jirnexxi l-ftehim li jiżblokka l-kriżi politika f'Malta. Bil-fors irid jiġi stabbilit dan il-ftehim mal-Partit Nazzjonalista li jirrappreżenta mill-anqas 51% tal-elettorat. Ftehim mal-Partit Nazzjonalista jista' jwassal imqar għal minimu ta' rekonċiljazzjoni mal-poplu għal-gvern Mintoffjan. Però ebda ftehim ma jirrikonċilja lil poplu mal-gvern u l-istituzzjonijiet demokratiċi li bħalissa huma biss skeletri jekk dan ma jwassalx ċaru tont għal bidla ta' tmexxija li l-elettorat wera li jrid. Kollox ikun inutli u xejn ma jagħti verament ħajja u stimoli ġodda l-ekonomija li tirrifletti b'mod klamorus l-inkapaċità u l-falliment komplett tal-gvern Mintoffjan fil-qasam soċjali. Bil-fors li kull ftehim irid iwassal għal rikonċiljazzjoni mar-rieda tal-poplu u jkun gwaj jekk dan ma jirnexxix. X'jagħmlu bejnietom il-partiti politiċi ftit jimporta jekk il-Partit Nazzjonalista ma jirnexxilux iwassal lil Malta Labour Party għal dan il-pass. Tantu hekk li mill-elezzjoni l-hawn teżisti qasma profonda bejn il-gvern Mintoffjan u l-poplu. Din il-qasma titfejjaq biss dakinhar li l-poplu jakkwista dak li diġà wera u għadu juri li jrid. Bidla fil-gvern. Ilu 10 snin Mintoff jipproba minn kollox biex jagħmel lil Malta kif irida hu, ma rnexxilux f'ebda qasam, kisser u ddeforma l-faċċata iva, iżda bena u żviluppa s-soċjetà Maltija le. Ir-riżulta sforz tal-ġennu inutli għax Malta kif irida Mintoff u Malta kif hi fir-realtà tagħha għadhom żewġ elementi opposti għal xulxin. Ta' Mintoff tibqa' ħolma, illużjoni u Malta hi l-ħajja vera u awtentika kif jgħixha il-poplu tagħna. L-4 ta' Mejju. Laqatni ħafna dan il-passaġġ minn emen ta' Fallaċi. Nikkwota. L-eroj veru ma jċedi qatt li jiddistingwih minn ħaddieħor mhix il-bravura tal-bidu jew il-gburija li biha jaffronta t-tortura u l-mewt imma l-perseveranza li bihom itenni l-aġir tiegħu, il-paċenzja li biha jsofri u jirreaġixxi, il-gburija li biha jaħbis sofferenzi u jixħethom lura fuq dak li jkun ordnhom. Mhux jingħalaq fil-misteru jew jotruħu bħala vittma jew jaħbi mill-oħrajn id-dwejja u d-disperazzjoni tiegħu. L-opera li ppreżentajt illum fuq ir-radju kienet Il-Kavallerija Rustikana ta' Mascagni. Il-ħamis 5 ta' Mejju. Kultant inħoss li mar li l-aptit li nerġa' nikteb l-artikli. Xejn speċjali b'daqshekk. Għall-ewwel ma rridx nikteb b'sens ta' protesta. Issa anki jekk għadni b'dan l-istess atteġġament, xorta mar li l-interess li kelli. Iġni bħal ma rridx naf x'qed jiġri u għandi aktar attitudni ta' naqgħu. Tgħid qed naqta' qalbi jew nirrassenja ruħi f'din il-qagħda, qed naqta' qalbi forsi, ma nafx. Però d-dispjaċir tal-li l-partit u l-gazzetti ma jridu jitkellmu xejn dwar dan l-eżilju xorta għadu qawwi ġo fija. Din mhix kwistjoni ta' ftaħir jew pubbliċità personali. Ma rridx inċempel jew nagħmel kuntatt jien bħas-soltu mal-partit. ċo rrid nuri b'dan is-silenzju li c'è qualcosa che non va tra me e il partito.
Però minnaħa l-oħra rrid noqgħod attent li ma tinbidilx f'attitudni ta' drajt u rassenjajt ruħi. Id-drawit huma l-akbar marda ta' mistħija għaliex ġeluna ngħixu ma' persuni li nobodu, inġorru l-pis tal-ktajjen u noqogħdu għall-inġustizzji. Jgħalmuna mbagħtu nirrassenjaw ruħna niket għas-solitudini għal kollox. Id-drawit huma qawwa blaħnina għaliex jidħlu fina bil-mod, fis-skiet u jikbru ftit ftit, majxa mill-konsapevolezza tagħna stess. U meta nintebħu li din il-qawwa qiegħda fina, ġisimna jkun adatta ruħu għaliha u l-kull azzjoni tagħna tkun kondizzjonata minnha. Hekk rajt fil-ktieb ta' Fallaċi. Il-ħamis 5 ta' Mejju, fil-għaxija. Attenzjoni li n-negozjati ma jfissrux li l-gvern issa sar leġittimu u kostituzzjonalment korrett u moralment postu. Dan għandu jkun ċar il-ħin kollu ma jaljenaniex bil-lużjonijiet. Li ma jmurx minn forsi ġi kostret juri li qed jitlakkja u jikkonċedi biex ta' parsi id-demokratizza u n-normalizza s-situazzjoni. Bħal forma ta' bridge policy. Di tista' tkun mossa ta' makakkerija u perikoluża ħafna. Xejn ma jista' juri demokrazija jekk mhux dak il-ħin li tiġi rispettata r-rieda tal-maġġoranza wara elezzjonijiet ħilsa u ġusti. Żbal kien li l-ġurnali tagħna ħarġu b'titli ta' rebħet id-demokrazija jew lejn demokrazija sħiħa għax sempliċement il-Partit Nazzjonalista daħal fil-Parlament. B'daqshekk qatt ma rebħet ebda demokrazija. Jien ma nagħmilx dmiri sempliċement biex xi ħadd jgħidli grazzi. Nagħmel dmiri għall-prinċipju, għad-dinjità tiegħi. Kemm hawn nies f'kull rokna tad-dinja li qegħdin maqfula f'xi post iżolat, mitfunin ħajjin għaliex iddefendew id-dinjità tagħhom u ma stennewx grazzi għal ilhom. Iva, persuni mhux magħrufa li jibqgħu hekk għal dejjem. Nixtieq nieħu inizjattivi jien stess biex nesponi din l-inġustizzja miegħi li għaddejja b'mod ineżorabbli fis-skiet bħalli kieku ma qed jiġri xejn. Ir-reġim minn Toffjan tnittem din il-vendikazzjoni miegħi u ħadd ma jħammġu la l-partit, la l-gazzetti u allura lanqas jien stess. Veru li stennejt u sapportejt kont il-ħin kollu attent iżda steadfast, ċar, inflessibbli, determinat fir-rieda u fl-intenzjonijiet tiegħi. Veru wkoll li meta ħassejt il-mument li kien opportun bdejt l-offensiva tiegħi permezz ta' artikolu għaliex fis-qallija. Dan kien imblokkat, ma jistax jiġi pubblikat għax mhux il-mument għaluli għax jista' jagħmillek aktar ħsara. Kollha skużi li għalija kienu inspjegabbli, ħatta ferm bi kbira, infatti ħatta ma' Lewis, ma' Victor u anke ħassejtni eġi ma' Edi. Wara ftit irġajt waqafta x'ħassejtni melub, f'gat, u at the mercy of others. Falli l-ħsieb. Irrid nerġa' nipprova. Ktibt ittra lil Victor biex jippubblika fil-ġurnal. Iżda fil-mument tal-posta waqaft, għaliex dak il-ħin ħsibt li jkun fermar jekk iċċempilli biex jgħidli li aħjar ma nippubblikawiex on superior orders. X'sitwazzjoni! Ħadd ma jerfa' fuq spallejh. U jien sadattant nistenna. Però qudiem għajnejja qed inżomm ċar li jibda negozjati u taħdidiet mill-partit minn Toffjan li waslu għar-ritorn tiegħi f'pajjiżi ma jien se nħallih ikun ritorn negozjabbli. Jew bħalli kieku xi konċessjoni, xi maħfra, xi att ta' ġenerożità mir-reġim. Qatt. U jiżbalja l-partit jekk jaċċetta r-ritorn tiegħi bħala xi package deal marbut ma' xi trufijiet oħrajn. Ma rridx ngħid grazzi lir-reġim, ma rridx inqisu bħala suċċess fin-negozjati ir-ritorn tiegħi. Ma rridx li jkun ritorn f'dari f'pajjiżi bil-parir li għall-ewwel aħjar ma ngħidu xejn u toqgħod kwiet. Kif kien hemm min ikkummentali nitwerwer li jistgħu jaslu għal din is-sitwazzjoni ta' bridge policy. Ma naċċettax li nirritorna. Nippreferi nibqa' kif jien milli nirritorna bl-illużjoni li issa ksibt id-drittijiet bħala ċittadin liberu Malti. Tkun gidba u jagħmel x'jagħmel li jgħid il-partit fil-każ ta' ritorn tiegħi irrid li jkolli l-aħħar kelma biex naċċerta ruħi
li l-prinċipji li għalihom ikkumbattejt jibqgħu bla mittifsa. Żgur li nħu miżuri li kif nasal nuri bil-fatti dan kollu li qed ngħid. X'ħin jasal dak il-waqt naġixxi wara li nagħmel pjan tajjeb. Is-Sibt 7 ta' Mejju. Wara nofsinhar tlaqt lejn Taormina wara li ħajruni Josette, oħt ħabibi Pierre Muscat u żewġa Melo. Iltqajt ma' grupp ta' Maltin, tim tal-basketball, li ma kontx nafhom qabel. Għaddejna serata u kilna flimkien f'atmosfera divertenti. Kienu kollha nazzjonalisti li laqgħuni tajjeb ħafna. Wieħed minnhom biss kien laburist, nafax għalli stess. Dan, mument qabel sellimtilhom biex nitlaq, ġibidni waħdi u qalli: ara jien l-uniku laburist, kollha nazzjonalisti minn barra jien. Però xorta irrid ngħidlek kelma waħdek, mhux quddiem l-oħrajn, biex żgur nurik li jien sinċir. Riċi, jiena lilek namirak, ċert li jint dak li għamiltu għax tħobb il-partit tiegħek, u allura għandek dritt tagħmel skont ma hemm mint l-aħjar. Mhux għax laburist jien kontra tiegħek, anzi fil-każ tiegħek ħaqek ammirazzjoni għax temmen li hekk kien l-aħjar għal ġid ta' Malta. Jien nivvota Labor, però nerġa' ngħidlek li nammirak u nawguralek. Jiena bqajt sorpriż u għatlu: grazzi tal-kliem inkoraġġanti tiegħek, nassigurak li dak li għamilt u kif għatli jint, però lilek nammirak ukoll tal-li kellek il-kuraġġ tgħidli kliem bħal dak. Din irġulija u lealtà għaliex in-nazzjonalisti u l-laburisti huma kollha Maltin u rridu ngħixu flimkien. Hekk għalaq tal-ġurnata b'din in-nota tajba li tatni tant soddisfazzjon. Il-Ħadd 8 ta' Mejju. Lido Tropicana Taormina. Dan il-grupp tal-Luxol u tassew meravigliuż. Ħbieb jiċċajtaw il-ħin kollu u ħarġa magħhom fi Agost. Spikka fosthom Paul Falzon u wkoll Andrew Sullivan, Josanne Darmanin, De Maio u oħrajn. Melo u Josette kienu kuntenti ħafna u jien mhux anqas. Kelli okkażjoni nerġa' nkellem lil dak George Inglot minn San Juan. Nemmen li hu laburist moderat u objettiv. Kien sinċir meta u kif kellimni. Ħad li bidi xi 4 darbiet qabel infridna minn xulxin u bħal donnu rrid li jkunu li jsellim li l-aħħar wieħed. Għalli: il-laburisti jgħiru għad-nazzjonalisti li għandhom bnidem bħalek li għamel tant tal-partit u li jinżgulu mhux għall-interessi jew għall-flus qed tagħmel dan. Għadni ma ddeċidejtx li nivvota lil Partit Nazzjonalista, naralu tajjeb u ġdid speċjalment il-lider u oħrajn, però għadni ma wasalx biex nivvota lilu. Ngħidlek li din l-esperjenza li ltqajt miegħek ħadd gost biha u żgur li nibqa' niftakarha. Nawguralek li tiġi Malta kif tixtieq u li narak mal-familja tiegħek. Għatlu: jalla min jaħsibha bħalek fil-partit tiegħek tkunu fil-maġġoranza għaliex bekk il-partiti għamlu politika demokratika fil-pajjiż. Qis li meta nirritorna tersaq lejja b'wiċċek minn quddiem. Sellimt lill-oħrajn kollha u tlaqt lejn Ragusa f'burdata aħjar milli ġejt. Anki jekk xorta rid tinfittex nasal ħalli nċempel lil Lewis, sibtu d-dar u għamilt diskursata twila u f'ħafna momenti aġitata. Abbużajt mill-ħbiberija ta' Lewis u allura ħassejt nisejf inneħħi ftit stim miegħu. Tista' tgħid li tkellimna dwar il-problemi u s-sensazzjoni tiegħi ta' dawn il-ġranet. Naturalment tajt importanza lill-aktar punti urġenti bħall-ittar tiegħi lil-Ledi. L-impressjoni li ħadd kienet li r-ritorn tiegħi għadu l-bot. Donnom xtaqu li jien inkun aktar orjentat li niffirma xi dikjarazzjoni stupida biex inkun nista' nirritorna f'pajjiżi u jien bqajt ngħid le. Taruma wkoll dal-bot peress li Bernassola għadu kif esprima ruħu biss bil-kliem u mhux bil-fatti. Eddi kien se jċempilli biex naħseb dwar is-soluzzjoni Ragusa. Kont iddiżappuntat bl-atteġġament tad-Demokrazija Kristjana dwar il-vjaġġ tal-Kanada tar korrox marriħ. Inħabba li ma ġbarniex flus għal-vjaġġ għaluli. Għatlu li Franco kien wera ruħu dispost li jgħin biex jirnexxi il-vjaġġ billi jiġbor il-flus għal-biljett minn xi ħbieb.
Però semmejtu ma' Lewis biex speċi nurih li where there is a will, there is a way. Is-sitwazzjoni ġenerali f'Malta għadha mixja bil-mod ħafna u prematur li wieħed jagħmel ħsieb ta' prospettiva konkreta dwar x'jista' jiġri. Aktar milli ċarajt moħħi, ħassejtni biss striħajt għaliex żvogajt ħafna feelings li kelli. Se nirċivi ittra minant Father Peter Serracino Nglot li skont Joyce li diġà qrata ma tantx fiha xinxilli lanqas. Issa naraw. It-tlieta 10 ta' Mejju. Ċempilli Lewis, din id-darba baħbar tajba. Ħabbar li se ninaqat ma' jedu miegħu għaż-żjara li se jagħmlu fil-Kanada. F'jumejn instabet soluzzjoni dwar il-fondi għal-vjaġġ wara li saret ġabra minn xi ħbieb. Id-diskursata tal-ħadd ħallit xi frott. Anki jekk jien konvint li kemm Lewis u kemm Eddie xtaqu l-ħin kollu li jirnexxilhom joħduni magħhom. Joyce ukoll kienet kuntenta bl-aħbar. Għalt li bissem determinanti ta' Franco. Infatti rnexxilu jiġbor aktar minn nofs l-ispiża f'jumejn. Ċempiltlu. Ma nafx kif naqbad nirringrazzjah tal-interess fija u l-ħbiberija verament ġenwina lejja. Nixtieq ngħid grazzi wkoll il dawk li kontribwew bilan li l-vjaġġ jirnexxi. Kont qatajtu barra kompletament u ma ħsibx aktar dwar din iżjara. Iżda x-xogħol tinbidlet u dik li dejjem kienet ħolma li nara l-Kanada u l-Istati Uniti issa se ssir biċċa realtà. Interessanti ferm li se nieħu sehem f'delegazzjoni tal-partit mmexxija mill-kap u li fiha hemm ukoll Lewis. Non plus ultra kif jgħidu. Interessanti wkoll se jkunu l-laqat mal-immigranti Maltin. Għalija żgur li se tkun esperjenza personali minn kull aspett. L-erba' 11 ta' Mejju. Fil-programm ta' sija dwar l-opri fuq ir-radju Studio Master li kont nipproduċi u nippreżenta jien kull nhar erba', illum kien imiss l-opra In-Nabucco ta' Giuseppe Verdi. Ġiarani ħabib ieħor, Tonio De Pasquale. Ħadd gost ħafna għaliex dawn huma okkażjonijiet li fihom jien inħossni tassew f'tiegħi. Ħbib li għal snin sħaħ sibna mod kif nibdlu l-idejat, niltaqgħu ta' spiss anke kultant sempliċement biex inkunu ntqajna. U Tonio wieħed minn dawn il-ħbieb tal-qalb. Miegħu ġab li t-tieni jittra ta' Father Peter li ma tantx kienet inkoraġġanti, però ninsab ħerqan u nistenna b'fiduċja u ansjetà kbira dan il-vjaġġ lejn il-Kanada. Rajt il-programm li bat li Lewis, mimli u interessanti. Żgur li din għandha tiswini ta' esperjenza utli immens. U fl-istess ħin naraw aktar mill-qrib ma' Eddie u Lewis dwar is-sitwazzjoni politika. Din hija ittra li rċevejt mingħand Father Peter Serracino Nglot. 6th May 1983. Dear Richie, your name often crops up in discussion, but as Hobbes Machiavelli remarked, in today's context, with the beginning of Carnival, only slightly delayed by the ex-president's state funeral, paradoxically recalls that politics is a game in which masked utterances and half-disguised opinions and expectations are the rule. So I can give my personal and possibly mistaken interpretations of what's said and done. It is a fact, however, rather than an interpretation of mine, that even after your very clear letter, nothing exceptionally energetic has been done towards a Roman rather than Ragusan solution. But my interpretation is that it is to be explained with reference to the strong emphasis you placed on the matter of electoral eligibility. There are, at present, unmistakable signs being clearly emitted by the other side of gearing up to elections, intensification of door-to-door canvassing, etc. Of course, it could well be that these signs are being conspicuously fleshed out in order to deceive. But the possibility, however slight, of their being genuine cannot be completely ruled out. At any rate, tomorrow the first serious discussion about the key issue is to be held at the top. I take it that our chaps do not want even to risk raising new expectations
that are very liable to be dashed, and knowing that I am not a politician and incapable of not telling my friends exactly what I know without camouflage, won't even fully confide in me either. But they definitely intend at some point, not certainly tomorrow, to bring up your case in all its aspects. So I imagine the following hypothesis. Efforts made successfully to get the Roman solution fixed up. Efforts made successfully to get a Maltese solution, too rosy to be true, of course. But it would have been a thorn getting the Roman solution unscrambled. I suspect that that's why it is not being pressed for with full strength at present. Moreover, if the second leg of the hypothesis breaks, it will also most probably mean that the whole package has not been tied, and that would most probably mean a counter-offensive. Very ugly to picture, but hardly with any alternative, that would certainly call for action in Sicily. At present, people here avoid to think about this dark prospect, and obviously prefer to entertain the brighter one. However, both alternatives seem to suggest the don't rush to Rome attitude at the top. As I said at the beginning, this present letter is entirely of my own cooking, and not a report of anything I was told to tell you. It is just my attempt at conveying my reading at what's going on inside the minds of some people. I am at present materially closer to watch than you are, and also to explain why they don't convey it explicitly to you. My guess is, now that it has been cleared up that you do not have a definite preference for Ragusa, but that you are rightly worried about the matter of electoral status, the top will not take any decisive action immediately about Rome. I am sorry, I can only guess, and hence might easily be putting too rational a construction on a matter made up of hunches. Just to conclude, the skeleton of a think tank at Azad has just begun to crackle. Will the bones keep together without the heart? Let's not think too much along the lines of this slightly macabre metaphor as I prepare to return to semi-exile. Love and greetings from all your many friends. Peter. Il-ħamis 12 ta' Mejju. Il-Moviment Nisa tal-Partit Nazzjonalista organizza laqa soċjali fl-okkażjoni ta' Jum l-Omm. Joyce kella sorpriża tas-sew sabiħa. Qalt li kienet mistidna fl-imkien mal-mama ta' Edi u kien hemm ukoll il-mama tiegħi. Ċettina Zara qalet kliem sabiħ dwar Joyce, dwar il-mama ta' Edi u dwar is-Sinjura Mary Fenekadami li ftakru fija ukoll. Joyce Grek tata rigal li joġob ħafna lil Joyce. L-aħħar Edi għamel diskors li fih faħħar u enfasizza l-kontribut ta' Joyce bħala om u tiegħi li ninsab barra favur il-valuri tal-libertà u d-demokrazija fl-interess tal-Partit Nazzjonalista u tal-pajjiż. Dan id-diskors intlaqa tajjeb ħafna. Joyce kienet kuntenta u għamlet kuraġġ aktar. U jien ukoll ħassejt soddisfazzjon. Din kienet l-ewwel darba li Edi tkellem fil-pubbliku dwar il-każ tagħna. Il-ġimgħa 13 ta' Mejju. Tonio rritorna lejn Malta u miegħu jien batt 5 wardiet magħmulin bil-pastarjali tal-Olimpja li tinsab f'Korso d'Italja, il-pastiċċerija preferita tiegħi. Sirt ħabib sew ma' Giovanni Di Martino li huwa artist bravissimu tal-pastiċċerija, verament sbieħ u maħdumin barti kbira. Dawn fl-okkażjoni ta' Jum l-Omm, waħda lil Joyce, oħra lil mama tiegħi, oħra bħala ringrazzjament ta' dak li għamlu biex irnexxi l-vjaġġ tal-Kanada lil Vinciennes u lil Joyce ta' Franco. U l-oħra għal mama ta' Edi b'sens ta' rispett u stima lill-omma Ziza tal-mexxej tagħna. Is-Sibt 14 ta' Mejju.
Illum iltaqgħu għat-tieni darba d-delegazzjonijiet tal-partiti dwar is-soluzzjoni tal-kriżi politika. Ma nafx kif marru, għadhom żminijiet diffiċli. Pereżempju ma nistax nifhem kif jistgħu jagħtu ħielu ta' tama sakemm għadhom ma sabux soluzzjoni għall-aktar żewġ problemi bażiċi u li m'għandux ikun hemm diffikultajiet kbar dwarhom jekk verament hemm intenzjoni tajba. Qed nirreferi għax-xandir u għall-każ tiegħi. Tal-ewwel u dritt sagrosant tal-Partit Nazzjonalista imċaħħad mix-xandir b'mod sfaċċat. Tat-tieni hu każ uman li qed juri l-ksur tad-drittijiet fundamentali tal-bniedem. Jidher ċar li ż-żewġ każi qed jirriżultaw f'kobba mħabbla għal partit minn Tufjan li qed isibha diffiċli joħroġ minnhom. Jekk irridu nassumu li jrid verament joħroġ minnhom. Il-każ tiegħi qed insejjaħlu saga tant fih trofijiet, inċertezzi u ipotesi. Il-partit qed jittrażmetti spiss bir-radju klandestin, Radio Libertà, minn diversi postijiet f'Malta. U minkejja kull tentattiv mir-reġim ma jistgħux isibu tarf tiegħu. Il-ħadd 15 ta' Mejju, jum l-Omm. Ħsibi f'Joyce u t-tfal. ċempiltilha biex nawgurala, iżda sibta bħassultu nkwetata bit-tfal. Filgħodu kmien diġà ta' wakedda wara l-oħra u spiċċajt biex lanqas kelli kliem biex ninkoraġġiha u nferraħha f'dan il-jum. U ħsibi allura biss fil-bżonn urġenti li nkunu flimkien għax f'dan iż-żmien twil waħedhom Massimo u Mariano u issa anke Marco għalkemm għadu żgħir nibża li qed jieħdu libertajiet żejda magħhom li tista' tirriskja titlef il-kontroll fuqhom. U għawn nibda nitħasseb li ma jmurx li din l-assenza forzata tiegħi mill-familja tħalli xi effetti negattivi fuq it-trobbija tat-tfal. Ma nafx però fatt li din hija età diffiċli u delikata għal Massimo, speċjalment, imma anki għal Mariano. Il-mama ħadet gost bil-warda u bil-ħsieb tiegħi. Bħas-soltu tifraħ malajr kull ġest sabiħ. It-tlieta 17 ta' Mejju. Tlaqt lejn Ruma fejn għaddejt il-lejl u l-għadda komplejt fit-triqti lejn Toronto. F'din is-serata rumana iltqajt ma' Father Charles saċ-ċena. Kien ġej minn Malta u miegħu ġab sens kbir ta' preokkupazzjoni dwar is-sitwazzjoni politika. Kien ukoll diżappuntat għax ma rnexxilux ikollu laqgħat impenjattivi ma' ta' ġewwa, jiġifieri ma' Eddie u ma' Louis. Father Charles iħoss li n-negozjati huma biss logħba biex jittawwal ovvjament iż-żmien favur il-Malta Labour Party u xejn aktar. Kun realistiku u ħud deċiżjonijiet fl-aħjar interess tiegħek u tal-familja għall-libtun mafus li ħareġ mill-loqla ta' Grizmeh. Ma nafux soltu daqshekk emotiv u drammatiku lil Father Charles. Ċertament barra li verament ra sitwazzjoni diffiċli kif fil-fatt ir-realtà ikun ħass id-diżappunt personali li ma esprimix femtu mal-ħbieb tiegħu. Nifmu għax meta tgħix barra minn pajjiżek tkun trid tħossok tingħaqad aktar mal-kawża ġusta li tħabbat f'qalbek ukoll. Ħafna drabi meta ma jirnexxix li tingħata ftit tal-widen malajr tħossafsa ta' qalb anke meta ma tkunx azzjoni intenzjonata ħażin. Iżda s-soltu malajr jaf jerġa' jkun b'moral tajjeb u possibilista. Meta jkun f'dan it-tip ta' burdata, kollox imur ħażin. Is-soltu tiegħu jħobb jittratta l-ħbieb tajjeb u ħadni f'ristorant karatteristiku biex nieħdu ċena tajba. Ħajjarni nordna l-abbakkju alla Romana, platt tipiku tal-kċina Rumana. Darba ħattu u ma kienx oġobni. Għalli, issa tara kemm hu tajjeb, hawn jagħmluh tassew alla Romana. Jien aċċettajt aktar biex inkompli milli għax konvint. Il-waiter ġab li l-abbakkju, iżda kien kollu għadam u maħruq wisq u ma kienx fih xtiekol. Jien ma tkellim xejn, iżda f'minuta kont diġà lest. Father Charles induna li l-waiter ma ġabx l-abbakkju veru kif kien ordnalu hu. U ridni bil-fors nerġa' nieħu ieħor. Ta' xejn għatlu jħalli kollox, sejjaħ lil-waiter u ħatfu tal-li ma ħarġux ta' raġel. Iżda bqajna b'xejn
għax dik kienet l-aħħar biċċa li kien fadal. U blajta jien. L-erba' 18 ta' Mejju. Qabel tlaqt minn Ragusa għaluli li xaktarx li sentenza tal-pretore ta' Ragusa u kif inti kien se jaqtaħħa kontra tagħna. Il-mottiv ta' sentenza negattiva kien li ma rridx jippreġudika l-pożizzjoni tat-Tribunal Reġjonali ta' Katania fejn kellna l-kawża għaddejja dwar l-istess każ. Nibqgħu nistennew, forsi xi darba naraw. Nino joħodha bi kbira sentenza negattiva għax kien għamel xi spejjeż biex itella stazzjon televiżiv ieħor u kellu ħsieb jixtri l-impjant tagħna għalih. Waqt il-vjaġġ minn Londra għal Toronto. Dan il-vjaġġ għalija kien mimli sensazzjonijiet. Kont maqbud f'elf ħsieb. Seta kien vjaġġ eċċitanti, speċjalment meta din kienet l-ewwel darba li kont qed naqsam l-Atlantiku biex nasal fart enormi bħal Kanada fejn tant eluf ta' Maltin sabu l-futur tagħhom. Iżda ħsibijiet huma l-bogħod minn din l-aspettattiva, assorbit f'dan l-inkwiet u fl-istess ħin naf li se ngħaddi l-jiem li ġejjin ma' Edi u ma' Luis, rrid inħejji ruħi sewwa dwar x'se ngħidilhom. U bdejt inħażnet in-noti. Ma tantx tajt każ tal-istil tal-kidba, l-aqwa li nieħu noti ta' argumenti li qed jiġuni kontinwament quddiem għajnejja u jaħduli moħħi. Irrid inkellem lil-Edi dwar ix-xogħol tiegħi, dwar il-qagħda tiegħi f'Ragusa, drittijieti, ir-rwol tiegħi fil-partit. Is-soċjalisti li jistgħu jakkużawni biksur ta' xi liġi bħal tixwix, inħil barrani. F'dan il-każ, x'tista' tkun il-pjena? Wasal li teddid direttament minn politiċi u minn diretturi fl-uffiċċju tal-gvern bħal Morris Patch, Lorisant, Leo Brincat, Alex Xiberras Rigona u oħrajn li bih ostakolaw ir-ritorn tiegħi f'pajjiżi. Dan huwa abbuż ċar ta' poter u wkoll ksur ċar ta' drittijiet fundamentali fil-konfront tiegħi personali u wkoll tal-familja tiegħi. Dan kollu qed jgħaddi lix, jew qisu ma ġara xejn. Il-konsegwenzi ta' dan kollu qed insofruhom jien u l-familja fis-skiet tal-oqbra. Għaliex il-partit għadu ma tkellem xejn dwar dan il-każ politiku b'konsegwenzi umani kontra dan l-abbuż, kontra l-akkużi folot u maligni. U dan kollu għallima motiv qed isir. Meta se ssir xi ħaġa, kif se jitħarsu d-drittijieti u l-integrità tiegħi bħala ċittadin u bħala individwu. Sar xi diskors dwari ma' soċjalisti u x'intqal u jekk ma sar ebda diskors, għaliex? U meta se jsir? Inħossni mweġġa meta tal-partit jgħiduli ara, il-familja biss jonqsok, il-bqija qiegħed aħjar minna. Nifhem li b'dan iridu jagħmluli koraġġ jew jikkunslawni. Dwar l-għażad ma nafx ġara, x'kien dan l-interess kollu mill-partit? F'daqqa waħda qed tingħata attenzjoni u ħeġġa li qatt ma rajta qabel. Korsijiet politiċi, riċerka, festa tal-ħbiberija. Kollox organizzat mill-partit. Veru li bħalissa il-kriżi finanzjarja tal-għażad wara li waqfet l-għajnuna tal-Konrad Adenauer Foundation bil-misħuta liġi ta' intħil barrani. Iżda qabel kont ninkwieta għaliex kont nara ħafna bruda madwar din il-ħidma fl-ambjenti tal-partit. Kont immexxi dak kollu li nafu b'qalbi kollha. Dawk kollha li ħadu sehem fil-ħidma tal-għażad, Maltin u barranin, kienu għamluli kuraġġ kbir. Inkellem lil-Edi dwar il-familja. Mhix problema faċli. Jiġuni ħsibijiet bħal dak li t-tfal jingħaqdu ma' missierhom bħala eżiljat fi Sqallija. Xi tfisser din għalihom? U l-iskola. Xi tfisser għalihom li jinterrompu l-kurrikulu f'Malta biex jidħlu fieħor differenti f'Ragusa? U xi ngħidu għall-problema tal-finanzi? Kif? Se jkolli xi impjieg jew inkella se jkolli sempliċi pocket money? U l-benefiċċji soċjali għalija personali u għal-familja, kif se nassigurom kemm indum f'din il-qagħda? Id-drittijiet tiegħi. Meta ninsab f'din il-qagħda, fejn ninsab? Imneżża minn drittijiet fundamentali,
mhux aħjar nagħti il-każ kollu tiegħi fidejn avukat tajjeb u daqstant ieħor ħabib ġenwin bħal Franco De Pasquale biex jieħu ħsieb kolloxu. Hemm il-każ mal-awtoritajiet Maltin li dwaru għandi bżonn parir minħabba l-miżuri legali opportuni. Hemm l-interessi tal-familja. U rrid nara li wara r-ritorn tiegħi f'pajjiżi issir xi ħaġa biex tissewwa l-inġustizzja. Kultant jidħol li suspett u nistaqsi lil nifsi. Imma jien forsi qed inkun ta' embarrassment għal partit tiegħi. Kif jien bħalissa qisni qasba tixxejjer mar-riħ. Minix emigrant, ma rridx nitlob kien politiku bħala rifuġjat. Mal-partit m'għandix status formali. Jekk jien inkun kostrett li naqla l-familja minn Malta, allura għall-inqas nipprova nsib soluzzjoni li toħodna il-koll Ruma. Għaliex se nkompli ninsisti għal punto di vista tiegħi ta' reżistenza u ngħid le għas-soluzzjoni ta' Salamun, jiġifieri kompromess ma' xi tip ta' dikjarazzjoni firmata. Il-bażi tal-fema konvinta tiegħi ġejja minn 3 punti ewlenin li huma: l-ewwel, il-fatt li l-Partit Nazzjonalista rrid jittrażmetti minn barra kien ispirat mill-valuri tal-libertà tal-espressjoni li kien ġiet mixħuda. It-tieni, irridu naraw b'dan li s-soċjetà Maltija tkun demokratika u libera. Eluf ta' Maltin segwew bl-akbar entużjażmu x-xandir tal-libertà u taw ukoll semhom b'diversi modi. Ix-xandir mir-Raguża ma kienx xandir bħall-oħrajn li jinsabu numerużi fis-Sqallija, iżda kien xandir li fisser reżistenza kontra l-arroganza tal-poter minn Toffjan. It-tielet, f'dan il-kwadru, kif nidħlu jienu l-familja? Ninsab konvint mill-prinċipji marbutin ma' din il-missjoni. Għamilt ħilt biex inkun koerenti, konvint li dak kollu li għamilt kien tajjeb u fl-aħjar interess tal-kawża miġġielda mill-Partit Nazzjonalista. U għal dawn ir-raġunijiet inħoss li qisni qed nittradixxi l-istess sagrifiċċji li għamilt mal-familja tiegħi. Li nibqa' nirreżisti jfisser soddisfazzjon ukoll għall-inqas morali għax ma neqafx sakemm tirbaħ il-ġustizzja demokratika u iż-żejt fl-aħħar jitla fuq l-ilma. X'ħin nara kemm hu diffiċli li tinsab soluzzjoni għal kriżi politika f'Malta, nista' nifhem u napprezza li l-partit jitawwel xi ftit u jkun prammatiku, basta jasal biex ikun fil-poter skont ir-rieda tal-poplu. F'dan il-kuntest ikun probabbli li jissagrifika diversi affarijiet, inkluż il-każ tiegħi. Jien però f'ebda ħin ma naqbel li l-każ tiegħi personali jiġi mkaxkar f'xi interessi ta' strateġija ta' poter. Dan għaliex jien qed inżomm fis-sod biss bis-saħħa tal-fatt li nemmen fi prinċipji li jiġu ogħla minn kollox u li għalihom wieħed għandu jkun lest għas-sagrifiċċju. Ma nixtieqx però li nsir riġidu fit-twemmin ta' ideali li għalquli kull possibilità ta' dialogu. Ma naqbilx lanqas ma' soluzzjonijiet tipiċi ta' Salamun jew konvenjenza. Noqgħod attent li ma naqax fit-tentazzjoni ta' vanaglorja jew eroizmu eżaltat. Iżda anke l-ġirja għal ksib tal-poter tista' tkun brieħa ta' eżaltazzjoni. Għalhekk nara li l-aktar importanti tkun dik l-għażla dettata mill-kuxjenza. U din l-għażla naħseb li għamilta għalija stess. Il-ħamis 19 ta' Mejju. Il-wasla tiegħi f'Toronto intlaqet tajjeb ħafna mill-Maltin tal-Post. Ġew jagħtuni merħba sabiħa fl-ajruport l-organizzaturi taż-żjara tal-kap tal-partit. Fosthom kien hemm Milo Vassallo, Tony Manjon u Eric Stellini. Xi ħud oħrajn sirt nafhom mal-ewwel darba, fosthom Lou Bondi, Norman Bezzina u Thomas Woods, Grezio u Doris Farrugia, mara ta' enerġija u inizjattiva kbira. Jien kont mistieden noqgħod fir-residenza tal-familja Stellini.
Lillian tiġi kuġina ta' Eddie u żewġa Eric mħallat ma' Joe Stellini, it-teżorier tal-partit. Il-familja Stellini hi familja tassew simpatika. Isni ħabbejthom mill-ewwel. Għandhom żewġ tfajliet, Kim u Pam, intelligenti, smart u jġibu l-allegrija kull fejn ikunu. L-għada kellu jasal Eddie ma' Louis u jien immur nilqahom fl-ajruport flimkien mal-ħbib Maltin. Il-programm ta' żjara u mimli daqs bajda u żgur li se jitlob impenn kbir minn Eddie. Iżda qabel tħalt norqod, irġajt ktibt xi ħsibijiet oħrajn li ilhom jiġru warajja xhur sħaħ. Biex wieħed jifhem ftit kemm dan ta' mintof u reġim arroganti, mistoħbi wara faċċata ta' qafas demokratiku, nieħu l-każ tiegħi u nagħmel dan ir-raġunament. Ir-reġim minn Toffjan għamel akkuża mhix miktuba. Għamel ukoll ġuri mhux miktub, jiġifieri mhux fil-formalità tal-awla tal-qorti. U qata wkoll sentenza mhux miktuba. Kif għamlu dan? Għamel dan il-proċess kollu meta l-min Toffjan iwettqu kampanja persistenti kontra tiegħi personalment u akkużawni li jien traditur, xewwieqi li jittradejt l-interessi tal-gvern mal-barranin. Qalu li jien skjav mibjuħ lill-barranin, laqi tal-barranin u tant ħwejjeġ oħrajn. Dan kollu talli trasmettejt mir-Ragusa. Akkużawni permezz tat-telefon, insultawni u għajruni fil-parlament u fil-meetings pubbliċi, akkużi diretti u ħafna oħrajn billi jirreferu għalija bla ma jsemmu ismi. Aktar. Akkużawni permezz ta' kampanja ta' artikoli u ittri fil-ġurnali. Din il-kampanja ostili damet sejra xhur twal bla waqfin. Dan kien forma ta' ġuri bla ma tellawni l-qorti. Fl-aħħar tawni s-sentenza. Din tikkonsisti f'teddid li arrestawni, li jippersegwitawni, jien fejn jien. Bekk jikkostrinġuni nibqa' barra minn pajjiżi. U hekk la darba ma jistgħux jiggranfawni taħt idejhom għatawa li m'għandix nirritorna. Għajtu joqgħod ma' pikkoli ħalli jieħu ħsibu persona non grata. Arrestawh man li jasal l-ajruport jew il-port. Din kienet in-nota miktuba ħdejn ismi mill-Pulizija tad-Dwana. Issa, jekk dan mhux metodu dittatorjali, mela x'inhi dittatura? X'inhuma u fiex jikkonsistu d-drittijiet tal-bniedem? X'inhi l-libertà? X'ifisser sewa sew dak li jissejjaħ eżilti? U dan kollu għamluh lili, għamluh kontra tiegħi, bla ma kitbu xejn formalment bis-sigla tar-reġim. U dan hu l-ħażen ta' moħħhom. Huma makakki kif jużaw id-demokrazija biex iwettqu dittatura. Maligni, ma setgħux jagħmlu xi ħaġa għax kieku kienu joħorġu l-vera kattiverja u ħdura mod ieħor. Riduni taħt sninhom u ma rnexxilhomx. Ma rnexxilhomx lanqas jikkonvinċu lill-kwestura ta' Ragusa biex tarrestani eżatt wara l-att tal-voti fl-elezzjoni misruqa. Fil-fatt ir-reġim u aktar irritat jew offis meta jien ninsab barra minn pajjiżi, għax ma jistax jagħmel vendetta tad-diżubbidjenza tiegħi lejh. Irritati li mhumiex kapaċi jikkontrollaw lili personalment u x-xandiriet li wettaqt. F'każi bħal dawn dejjem ġara li għal reġimi repressivi ċittadini insubordinat fl-eżilju ifisser problema akbar milli kieku kien f'pajjiżu, għaliex fl-eżilju jaħseb, jesprimi ruħu, jaġixxi u biex twaqfu ikollhom forma ta' ingombru meta jkunu kostretti wettqu miżuri barra minn normal tagħhom, bħal dik li jikxfu għajnhom mal-pulizija barranija, jeżerċitaw pressjoni diplomatika, ifasslu liġijiet apposta. Dan kollu għamluh fil-każ tiegħi, imma kellhom iħammru wiċċhom quddiem gvernijiet barranin demokratiċi u istituzzjonijiet internazzjonali. Jekk il-Partit Nazzjonalista u l-Poplu Malti jibqa' jżomm lura u siket fuq dan, ir-reġim iħossu aktar komdu u anqas imbarazzat. Il-ħamis
26 ta' Mejju. Qabel ħadna l-ajruplan minn Ottawa lejn Toronto, kellna stedina te għand Dr. Jackie Frendo Azzopardi. Kont smajt ħafna dwar dan l-ex ministru nazzjonalista fil-gvern ta' George Bush Olivier ta' snin 50. Kien igawdi fama ta' ministru bravu u onest. Kellu karattru ċajtir. Ma sarx sinjur minn ministru għax emigra bil-familja lejn il-Kanada. Kellu immaġini ta' ministru kbir. Iva, għax kellu persuna enormi. Kienu ħafna li jitċajtaw miegħu fuq hekk. Konna għaddejjin fil-karozza limuzin fi triqitna lejn il-bini tal-Parlament ta' Ottawa. Konna Eddie, Louis, Jackie u jien. Jackie kien vena mill-laqwa, ferħan sejtir. Din kienet okkażjoni kbira ħafna lih li jiltaqa' mal-kap tal-partit. Beda jirrakonta xi aneddoti ta' snin 50, speċjalment ta' żmien il-ġlieda tal-integration li rid minnhom. Intant Dlong ħażist xi noti mir-rakkonti ta' Dr. Frendo Azzopardi u dawn huma xi wħud minnhom kif takarthom jien. L-ewwel waħda. Waqt check-up għand it-tabib tiegħu dan qallu: "You are clinically dead." Jackie, sorpris, irrisponda: "But can't you see I'm breathing?" Wit-tabib reġa' qallu: "Well, let me change my terminology. You are a living denial of medical statistics." It-tieni. Mintof ma rridx l-integration, ma undbatin rida, u mintof ħares lejn l-opportunità u aċċetta. It-tielet. Borċ Olivier lill-Arċisqof Gonzi: "Aħna kattoliċi qabel ma aħna nazzjonalisti u tamlilna x'tamlilna mhux se naħduha kontrik fil-beraħ." Gonzi kien jgħidlu: "U dan id-Dominion status xi triduh?" Ir-raba'. L-Arċisqof Gonzi ma rridx l-indipendenza u rrid li nibqgħu kolonja. Fil-ġlieda ma' Mintoff, Borċ Olivier kien qallu lill-isqof biex ma jagħtihx lil Mintoff l-interdet. Gonzi ma rridx jaf għax rid itelfu l-elezzjoni. Borċ Olivier wieġbu: "Ħażin tagħmel għax anke jekk iġġib biss 20% tal-voti bl-interdet, dawn tkun tilfithom il-Knisja. Għalhekk l-aħjar tħallih u jiġġudika l-poplu." Il-ħames. Borċ Olivier kien waħdu jmexxi l-Partit Nazzjonalista wara l-gwerra. Kien hemm żmien li sapruħu jiġġieled kontra mhux biss il-Knisja u boffa li ridu jċedu lill-Ingliżi, iżda wkoll meta sħabu tal-partit ħallewh biex marru fid-DNP u xorta baqa' jsostni l-programm ta' Dominion Status u sovranità għal Malta. Il-ħadd 29 ta' Mejju. Eddie kien mistieden fil-cottage fuq Lake Simcoe għand Eric u Lillian Stellini u jien kont mistieden ukoll miegħu. Wara vjaġġ bil-karozza fil-highways enormi ta' Toronto, wasalna fil-post tar-residenza tal-vaganzi tal-familja Stellini. Cottage tipiku, ambjent rustiku, id-dar tmist anzi kważi maħruġa fuq il-lejk. Tassew ambjent sabiħ. Fix-xitwa dan il-lejk isir jibes, jiffriża. Nimmaġinah mejda enormi, ċatta u bajda, u kulħadd jiskija. Eric malajr ħadna ħdejn il-pont li miegħu jorbot id-dajsa. Viċin kellu set tal-barbecue. Il-ġurnata kienet stupenda. Lillian tħejja l-ikel. Il-karattru ta' Eric u sabiħ. Ġwejjed ta' ftit kliem. Dbissima dejjema. Tħossok tajjeb fil-kumpanija tiegħu. Lillian tip ferriħ, ġeneruża. Malajr tagħmel ħbieb. Insomma, kont tassew għal-qalbi. Wara li kilna flimkien, Eddie u jien bqajna weħidna nitkellmu. Kien jaf li rrid ngħidlu xi ħaġa importanti li kont ilni nħejji għaliha. Il-jum ta' qabel tkellimt fit-tul anke ma' Louis fil-kamra tiegħu fil-lukanda. Qabilna. Issa rid nara kollox ma' Eddie. Tkellimna fit-tul dwar il-qada tiegħi minn kull aspett. Iżda minkejja li hu ma tantx kien tal-parir, jien insistejt li naslu għal deċiżjoni li nirritorna Malta jiġri x'jiġri.
Ovvjament Eddie dejjem rrid jirrispetta x-xewqa tiegħi li nirritorna Malta. Wara kollox, dan kien dritt tiegħi wkoll. Ma kienx faċli naslu għax fin-nofs hemm riski għalija anke jekk forsi nistgħu nieħdu l-vantaġġ li napprofittaw ruħna minn din il-fażi pjuttost ħemda li għaddejjin minna il-gvern u l-oppożizzjoni. Il-konklużjoni tad-diskors tagħna kien li jien nirritorna. Eddie awgurali u għallejna t-tazza tal-inbit fl-imkien. Min issa l-qudiem, ħsibijieti se jkunu biss fuq ir-ritorn. Għall-inqas wasanna f'deċiżjoni. L-erba' l-ewwel ta' Ġunju. Din in-nota tajta lil Eddie feluq isdjara fil-Kanada bħala turija ta' gratitudni. Maħbub tagħna Eddie, grazzi minn qalbi ta' din l-opportunità li għaditni mad-delegazzjoni tiegħek fost il-Maltin fil-Kanada. Nittama li servini ta' esperjenza utli fil-ħidma tiegħi fiħdan il-partit. Irrid ngħidlek li jien f'moħħi u f'qalbi il-ħin kollu nżomm preżenti li l-eżistijaj waqt li nkun qed ngħaddi dmiri. Iżda fl-istess ħin inħoss li rrid inħares bir-reqqa l-interessi tal-partit. Dan nagħmlu mhux għaliex jiena xi skjav tal-partit, iżda għaliex nara fil-partit tagħna l-mezz u simbolu ta' valuri u prinċipji politiċi u umani fejjieda u dejjema mibnija u ispirati minn u fuq il-bniedem bħala persuna. L-aktar għal-qalbi fost dawn il-valuri il-libertà li nikkonsidra bħala dmir aktar mill-li bħala dritt. Namel ħilti biex inkun fejn inkun u namel x'nagħmel fil-ħidma tiegħi fl-ambjent politiku nara li nosserva dan l-ispirtu. Jekk tarani nidbijat, iġbid li l-attenzjoni. Jew idnejja jekk hemm bżonn. Meta nitlob il-pariri tiegħek, nixtieqek tagħtihom li b'dawn is-sentimenti, għaliex jien barra milli rrid naħdem, irrid ukoll nirnexxi fil-ħidma tiegħi li tkun kontribut lejn il-ksib tal-programm politiku immexxi minnek. Fil-jiem li għaddew kelli ċans nammira aktar il-kwalitajiet u l-ħsibijiet politiċi tiegħek. Grazzi. Nixtieqlek kull suċċess minn qalbi. Tiegħek Riċi. Il-ħamis 2 ta' Ġunju. Tlaqt minn Toronto lejn Londra ma' Eddie. Fil-waqt li huwa qasejjer lejn Malta, jien waqaft Elmshire biex niltaqa' ma' ħija John, Torja u t-tfal li kont ilna ħafna ma nara. Is-Sibt 4 ta' Ġunju. Erġajt lura lejn Ragusa. Din il-belt inqisha bħala t-tieni dar tiegħi. Il-ġimgħa 10 ta' Ġunju. Ktibt ittra lil Eddie Fenekadami u kont qed ngħidlu dan li ġej. Aziz Dr. Eddie, b'referenza d-deċiżjoni li ħadd flimkien miegħek fil-cottage fuq Lake Simcoe, jiġifieri li nirritorna Malta definittivament f'Settembru, nixtieq inżid xi punti oħrajn bl-iskop li dawn jiġu konsidrati skont l-importanza tagħhom. Dawn il-punti naturalment qed inqanqalhom peress li qed ninkludi l-possibilità li meta nirritorna jkollu nikkonsidra l-ipotesi ta' arrest mingħajr libertà provviżorja u wkoll eventwalment b'sentenza għal ksur ta' xi liġi bħal sedizzjoni, eċetera. Nibża li t-tfal meta wieħed qis l-età tagħhom jista' jħalli xi effetti ta' natura psikoloġika fuqhom il-fatt li missierhom ikun jinsab fil-ħabs. Taf inti li għalihom fil-ħabs imorru l-ħżiena. Ngħid min jaf iħallix xi trauma jew sensazzjoni li ma tkunx tidher b'impressjonijiet li jibqgħu magħhom. Jew jekk dawn jistgħu jħallu effett fuq il-ġiba tagħhom ma' sħabhom. Jew jekk xi tifel tal-klassi jew tal-ġirien joffendihom b'missierhom. Jew jiskartawhom għax missierhom jinsab il-ħabs. Insomma, problemi bħal dawn ma nistax ma nagħtihomx importanza, speċjalment wara li diġà għamlu kważi sentejn mifrudin minni f'din l-età delikata tagħhom. Barra minn hekk għandi l-problema ta' ommi li rrid ukoll niffaċċja bl-aħjar mod possibbli. Ma ninsewx li jien qiegħed nagħmel il-kalkoli tad-deċiżjoni tiegħi li qed nippjanaw ukoll u mhux bħal fil-każ li ġejt maqbud u ma nista' nagħmel xejn li f'naffronta dak li hemm bżonn bil-fors. Irrid li nagħmel x'nagħmel id-dinjità tiegħi bħala persuna u l-prinċipji nibqa' nħarishom.
Nixtieq inkun naf ukoll kif tista' tinfluwixxi s-sentenza tal-qorti kontra tiegħi fuqi bħala ċittadin wara li nkun ħriġt mill-ħabs. Fix-xogħol tiegħi fl-għadad, f'xi kariga pubblika, jekk niġi f'sitwazzjoni li jkolli nfittex impjieg f'xi ditta privata jew fl-estremità ta' emigrazzjoni. B'sentenza ta' ħabs jien personalment ma nieħu xejn li fl-umiljazzjoni. Iżda min-naħa l-oħra almenu nittama li l-kawża tagħna tieħu xi gwadann. Taħseb li verament jista' jinkiseb vantaġġ għall-partit. Dan qed ngħidu illa li xi m'iniex ħlief sempliċi ċittadin mingħajr ma nirrappreżenta lil ħadd uffiċjalment, ħlief rappreżentanza simbolika marbuta mal-kawża tal-partit. Qed naħseb ukoll li huma jistgħu jużaw il-forza kollha tagħhom kontra tiegħi biex bekk isaħħu jdejhom fin-negozjati mal-partit. Apparti milli jien ma nixtieqx li nservi ta' oġġett ta' skambju f'ebda ħin. Però nistaqsijin jaqbel jekk kienu hekk li nieħdu dan ir-riskju. Minkejja n-negozjati qed nara li baqgħu xorta waħda dejjin bl-arroganza u bid-despotiżmu tas-soltu. Jew forsi kun jaqbel li l-partit jagħmel il-pożizzjoni ċara minn qabel min-naħa l-oħra biex inkunu nafu sewwa fejn aħna. Jista' l-partit jikseb garanzija mingħand mintow dwar l-inkolumità tiegħi mingħajr kundizzjonijiet? Jien nissopponi li jekk iridu jirranġaw l-affarijiet bis-serjetà, ħaġa li għadni niddubita ferm, m'għandhomx isibu problema. Jista' jkun li jien naïv hawnhekk, però inħoss li mqar jekk hemm dubju li qed jinkisru xi drittijiet fundamentali demokratiċi għandu jiġi miġġieled mingħajr komplessi min-naħa tal-partit. Nara li jista' jkun diffiċli għall-partit u għalija li nippruvaw li fil-ħabs ikun hemm ċittadin li weħel minħabba l-tema politika tiegħu. Dan naħsbu jekk il-partit jirraġuna li jekk ninsab ħati li ksirt xi liġi b'dak li għamilt f'Ragusa m'għandix nippretendi li l-qorti jew l-akkużaturi jittrattawni bl-ingwanti. Għaldaqstant japplikaw il-liġi bħalma japplikawha kontra min seraq, qatel, imbrolja, etc. Żgur li jien minn għalija li lest naffronta l-ħabs għal prinċipji li nemmen fihom. Iżda jekk dan mhux il-każ, allura x'jiġri? Forsi nkun mort imqarraq bija nnifsi. Nixtieq forma ta' tweġiba jew kjarifika fuq dawn il-punti li semmejt u oħrajn li jistgħu joħorġu minnhom. Dan li jgħinni biex il-pass li nagħmlu sewwa, b'moħħ ċar mingħajr dubji u b'kull konvinzjoni. Aħfirli, però ma nafx inkun mod ieħor. Eventwalment dwar ir-ritorn irrid li nagħmel kif jiddeċiedi l-partit. Meta semmejtek kif kont qed naħseb l-aħjar li nasal l-ajruport, jien kont qed naħseb biss fi strateġija u xejn aktar. Ma rridx żgur li kwalunkwe ħaġa li ssir tiġi interpretata bħala xi plattforma elettorali għalija. Il-bot ħafna minn hekk. Ma rridx naħseb f'kandidatura, inħalli kollox isir skont iċ-ċirkustanzi tal-mument. Isir dak li hu l-aħjar u li għandu jsir. Nassigurak li nipprova li dmiri naqdih bħal dejjem. Nixtieq li jkollu reazzjoni tiegħek għal dawn il-kummenti, nittama li kont oġġettiv u b'ebda mod ma għandi xi ħsieb ta' polemika, xejn ħlif li nkompli nagħti l-kontribut tiegħi b'sens ta' lealtà u b'realiżmu. Mill-ġdid irrid inġedded kull stima u ammirazzjoni lejk bħala l-kaptana b'qalb umana. Inselli għall-familja tiegħek u għad-diriġenti l-oħrajn tal-partit. Dejjem ansjus li niltaqgħu, għodni tiegħek Riċi. Il-ħadd 12 ta' Ġunju. Mariano wasal. Dawn huma xi noti li ħadd mill-qari għax laqtuni tassew. Freedom. The word freedom has no synonyms. It has only adjectives or extensions. Individual freedom, collective, personal, moral, physical, natural, religious, political, civil, commercial, legal, social, artistic. Freedom of expression, of opinion, of worship, of the press, of a strike, of speech, of faith, of conscience. In the final analysis, it is the only fanaticism that is acceptable, because without it a man is not a man, and thought is not taught.
Intellectuals. Many intellectuals believe that being an intellectual means enunciating ideologies or developing them, treating them, and then linking them together to interpret life according to formulas and absolute truths. This attitude does not care about reality, man, the intellectuals themselves. In other words, they refuse to admit that they themselves are not made only of brain. They also have a heart, or something resembling a heart, and an intestine, therefore feelings and needs alien to the intelligence, not controllable by the intelligence. These intellectuals are not intelligent. They are stupid, and in the final analysis, they are not even intellectuals. They are the high priests of an ideology. With the stupidity of high priests, they do not recognize that once they are married to the ideology, or worse still, if they married the ideology in a marriage that denies adultery and divorce, they are no longer free to think, because everything is bent to fit that solution. Everything is judged according to those formulas. On the one side, hell, and on the other, heaven. On one side, licit, and on the other side, the illicit. Therefore, to be coherent, they become incoherent, or rather dishonest. Take the intellectual of the left, the intellectual fashionable today, or rather, the intellectual who follows the fashion out of convenience or fear or lack of fantasy. He will always be ready to condemn the dictatorships of the right. Nothing wrong with that, but he will never or almost never condemn the dictatorship of the left. The former he dissects, studies, combats with books and manifestos. The latter he remains silent about, or excuses, or at most criticizes with embarrassment and timidity. In certain cases, even falling back on Machiavelli. The end justifies the means. What end? A society conceived on abstract principles, mathematical calculations, 2 plus 2 make 4, thesis and antithesis make synthesis, and so forgetting that in modern mathematics 2 plus 2 does not necessarily make 4, maybe it makes 36, or forgetting that in advanced philosophy thesis and antithesis are the same thing, matter and antimatter are two aspects of the identical reality. It is thanks to their calculations, to the lugubrious fanaticism of the ideologies, to the illusion, or rather the presumption, that the good and the beautiful are all on one side, that a genocide or a murder or an abuse is illegitimate, or at least excusable if it takes place on the left. Conclusion: the great disease of our time is called ideology, and the bearers of this infection are the stupid intellectuals, the lay high priests not prepared to admit that life furnishes on its own a way of reshuffling their mental masturbations, and thus proves the artificiality of the dogma, its fragility, its unreality. If this were not so, why would the communist regimes repeat the same outrages of the capitalist regimes? Why would they have the same Joandizes, the same Hasisicizes of the fascist regimes? And why would they fight needs like love of country and egoistic nationalism? It is time to denounce the disease without timidity, without embarrassment, without fear. And to do so, it is not enough to stop our Marx and the Marxists. We have to go back at least 2,000 years, refer to the Christian ideology. That is the ideology that conceived of the unnatural division, the licit on one side and the illicit on the other, paradise on one side and hell on the other. Today, the masters of our brain, the theologians of the left, simply repeat the errors of those masters. Take the cross from the flagpole, put the hammer and the sickle there, and you will see that it remains the same thing. A rag that wears the usual privileges
the usual ambitions, the usual frauds. 12 ta' Ġunju 1983. Nota lill-Edi. Aziz Dr. Edi. Nibatlek kopja ta' sentenza intermedja ta' Tribunal Reġjonali u kopja ta' digrit maħruġ mill-Pretura ta' Ragusa. Flimkien ma' dawn il-kopja għandek issib ukoll sforz tiegħi biex nagħti ritratt tas-sitwazzjoni. Dan għamiltu għax ħassejt li ma nitlef xejn li ngħidlek, speċjalment dawk il-punti li diffiċilment nesprimihom bit-telefon. Domt intella u nniżel, għandix nikteb kif ktibt, però fl-aħħar nett iddeċidejt favur u għamilthom fit-tlieta ta' dalgħodu. Li l-professor Ali qatt ma rnexxilix inkellmu, jinsab dejjem barra mill-uffiċċju. Nibqa' nipprova, tisliet mill-qalb riċi ġewwa Ragusa. Id-digrit tal-Pretura ta' Ragusa bil-kopja annessa għal-partit ifisser almenu żewġ punti ta' importanza kbira. L-ewwel, Salvuccio kien liberat minn kull akkuża. Bekk il-partit ħeles minn kull responsabilità li kellu mdinla miegħu kieku Salvuccio nstab ħatef f'din il-kawża penali peress li seta' ġie kundannat. Kienet tkun verament biċċa u ġiftarat, ġmiela. Intant il-partit ma' Salvuccio jinsab klier. It-tieni, il-partit ukoll kiseb ġustizzja u kienet vendikata l-ħidma tat-trasmissjonijiet. Meta saru l-inizjattivi legali mal-Pretura ta' Ragusa f'Settembru tal-1982 u aktar tard mat-Tribunal Reġjonali, l-iskop prinċipali kien li jiġi dikjarat mill-Ġustizzja Taljana li d-deċiżjoni amministrattiva tal-Gvern Taljan kienet inġusta u abbużiva. Konsegwentement nifhem li anki politikament il-partit għamel rebħa u ħass soddisfazzjon. Wara diskursata mal-Avukat Guastella, qed nifhem li s-sitwazzjoni fir-rigward tat-Tribunal Reġjonali hi kif ġej. Kważi b'ċertezza li t-Tribunal Reġjonali mhux se jiddeċiedi favur tagħna. L-aħjar trattament jista' jkun li jitfa' l-każ quddiem il-Qorti Kostituzzjonali. Dan ikun ifisser madwar 3 snin ta' proċeduri. L-Eskopost fost l-oħrajn qed isostnu li bejn Malta u l-Italja ma jeżistix ftehim biex jistgħu jsiru trasmissjonijiet bil-lingwi ta' xulxin mit-territorji rispettivi. Dan jirriżulta wkoll ma' pajjiżi oħrajn. Ir-relazzjonijiet bejn il-gvernijiet ta' Malta u l-Italja b'konsegwenza ta' trasmissjonijiet li għamilna qed jitfgħu piż qawwi fuq il-ġudizzju tal-każ. Nota bene, hawnhekk qed niftakar kemm inqalet polemika fil-Parlament Taljan meta Rizzoli permezz ta' RTI beda jittrasmetti bit-Taljan minn Malta. Għall-inqas jien ma nafx preċiżament x'kienu r-raġunijiet li waqfu dan il-proġett. Kien hemm min qal minħabba l-falliment ta' Rizzoli, iżda wisq naħseb li mhux din kienet il-vera storja. Nerġgħu għall-Kastana. Quddiem din il-probabbilità indikata mill-Professor Ali lill-Avukat Guastella, hux allura l-waqt li l-partit jiddeċidi favur li jirtira l-każ mit-Tribunal Reġjonali. Dan jista' jsir billi Ali jagħmel nota lit-Tribunal fis-sens li Studio Master waqaf mit-trasmissjonijiet kollha u mhux intenzjonat li jerġa' jittrasmetti. Għalhekk dan jirtira l-kawża. Wara din in-nota, it-Tribunal Reġjonali jaċċetta u jiddikjara l-każ magħluq li jfisser ukoll jitneħħew is-siġilli. Jekk neħduha li t-Tribunal Reġjonali mhux se jasal li jagħtina raġun minħabba dak li semmejta fuq, ifisser li ma nkunux xorta nistgħu nittrasmettu bil-lingwa Maltija bħal qabel. Ma rridux ninsew li l-aggressjoni kontra tagħna ġiet mill-Gvern Taljan u partikolarment minn dawk li żgur kellhom qalbhom magħna. Jiena nemmen li jkunu jridu jagħtu l-appoġġ lill-partit, però fil-livell ta' gvern altru jappoġġawna lejliet l-elezzjoni u altru meta għalihom issa hemm Gvern Malti li huma aċċettaw ir-relazzjonijiet miegħu. Bekk nifhem li jekk nerġgħu nittrasmettu bil-Malti inkunu qed insaħħu lil Mintoff biex iġiegħel li l-Gvern Taljan jerġa' jalaqna. U fatt li l-protezzjoni tal-Gvern Taljan hi indispensabbli għalina. Jekk Studio Master ikun spiċċa u jitneħħew it-siġilli, ħadd ma jżommna fil-linja tal-prinċipju li bl-istess apparat inwaqfu stazzjon ieħor apparti l-problema ta' channel. F'każ ta' trasmissjonijiet oħra, inkunu rridu nagħtu ħafna importanza għal xandir b'intelligenza
jiġifieri fl-għażla tal-film ston politiku li jaqbel ma dak tagħna u xandir bi propaganda twemmin tagħna. Barra minn hekk ikunu jistgħu jsiru aħbarijiet bit-Taljan fuq Malta. Insomma, kollox b'mod li naslu fejn iridu naslu u fl-istess ħin ma nagħtux lokal reazzjoni. L-urġenza ta' tneħħija tas-siġilli tot ħafna wkoll biex anki jekk ma nittrażmettux inkunu nistgħu niġbru l-apparat kollu f'post sejf u mhux jibqa' espost kif inhu għal possibilità ta' serq jew atti ta' vandaliżmu. Ta' min jinnota wkoll li aktar ma tittawwal il-kawża tat-Tribunal Reġjonali aktar ser jitla l-kont tal-avukat. Jien qed nifhem li apparti l-fatt li min-naħa tagħna nsostnu dejjem ir-raġun, sostanzjalment id-diffikultà tal-ġudizzju min-naħa tal-imħalfin ma tbidlitx minn dak li interpreta l-Pretore ta' Ragusa f'Settembru tas-sena l-oħra. B'dan nifhem li mill-punto di vista tiegħu li mħallef quddiemu għandu min-naħa dritt li Studio Master jittrażmetti u jiffunzjona bħal kull stazzjon ieħor diment li ma nkisrux liġijiet jew ma sarux disturbances fuq ir-raj, eċetera, u min-naħa l-oħra l-istess Studio Master u stazzjon żgħir iżolat, jiġifieri mingħajr ebda appoġġ ta' partit politiku Taljan, jiġifieri l-importanza tal-istazzjon tar-radikali, u dan it-trasmetta b'lingwa barranija kontra gvern esteru li jirreaġixxa b'qawwa sproporzjonata iżda b'ċans ta' konsegwenzi meqjusin bħala serji u delikati f'dawk li huma relazzjonijiet bejn l-istati in kwestjoni. Ovvjament li mħallef naħseb li jżomm distakk mill-mertu tal-każ partikolari tat trasmissjonijiet bil-Malti. Ma nafx inhiex korrett biżżejjed f'dawn l-opinjonijiet tiegħi, biss naħseb li jekk xejn wieħed jista' jibni fuqhom jew jieħu xi ħaġa konkreta minnhom. F'dan il-kuntest jidher li l-aktar ħaġa urġenti li l-partit jiddeċidi x'jagħmel bil-kawża tat-Tribunal Reġjonali. It-tnejn 13 ta' Ġunju waslit li ittra minn Lubondi u qed inżomma għax fiha bażi tajba ta' proġett u taħsib politiku li fil-kuntest tal-esperjenza tiegħi fis-Qallija jista' jiżviluppa b'mod interessanti. It-22 ta' Ġunju. Ċempilt lill-Ledi. Naturalment ninsab ansjuż nistenna tweġiba jew ir-reazzjoni tiegħu għall-ittra tiegħi dwar ir-ritorn lejn Malta u wkoll dwar il-punti li qalt wara d-deċiżjoni tal-Pretura ta' Ragusa favur tagħna u fil-konfront tal-kontinwazzjoni tal-kawża mat-Tribunal Reġjonali. Peter Serracino Nglott għandu jwassalli riżultat tal-laqa li hu kellu ma' Edi u ma' Louis, kif ukoll l-ittra tweġiba ta' Edi. Peter Serracino Nglott forsi jiġi nhar il-ħamis. Intant Edi qalli li għandna nkomplu bil-kawża mat-Tribunal Reġjonali minkejja kollox. Onestament ma nifhimx x'inhu eżattament l-għan tiegħu f'dan il-każ, però la darba jrid hekk naturalment insegwi. U qalli wkoll li taħdidiet tas-sibt li għadda kienu ħżiena. Kważi konna se nqattaw il-karti, għalli, imbagħad kompla. Se nerġgħu niltaqgħu it-taħdidiet, però jista' jkun li jkollna kriżi mill-ġdid. Iddispjaċini nisma' dan. Verament ma nistax inneħħi minn qudiem għajnejja dak li ktibt fid-daħna bajda. Żgur li nżomm qudiem għajnejja s-sitwazzjoni f'Malta meta niġi biex niddeċidi finalment jekk għandix nirritorna f'Settembru. Nistennew u naraw. Nhar is-sibt Nino qalli li sema minn Angelika li mill-kuntatti ta' ġewwa li għandu mar-reġim Mintoff irid jagħmel Kostituzzjoni Repubblikana. Xi fisser da? Ifisser li Mintoff irid ikun isir President ta' Malta bil-poteri kollha f'idejh. Issa qed nifhem b'mod ċar li din tista' forsi tkun waħda mill-problemi li qed jimblukkaw in-negozjati. Jien nifhem li Mintoff dan iridu u li dan ikun l-aħħar pass lejn il-perpetwazzjoni tal-poter. Jalla mhux hekk, iżda s-sintomi dittatorjali ġo fih ilhom jidhru u jinħassu tul 12 sena li ilu fil-poter. Anzi ferm qabel, jekk niftakru fi kliem Erik Mizzi fl-1950 meta qallu int m'intix komunista iżda għandek l-elementi kollha li għamluk komunista. Issa qed naraw il-pjan diaboliku tiegħu jasal fl-aħħar fażi. It-tnejn 27 ta' Ġunju.
Dini għajtra li jina ktibt lill-Defene Kadami. Ragusa, 27 ta' Ġunju 1983. Aziz Dr. Edi, wara l-aħħar li tkellimna bit-telefon, iġifieri nhar 22 tax-xahar, meta għadt li biex ngħid li l-avukat tagħna ħalli jkompli bil-proċedura tat-Tribunal Reġjonali, illum għadni kif ġejt minn Katania fejn iltqajt mal-Professor Ali. Ma' Professor Ali naturalment bqajt li fi żmien jumejn jitlob lit-Tribunal biex da jifissa data l-seduta bl-intenzjonijiet li nafu. Sa hawn kollox sew. Iżda nista' ngħidlek li hu kien tal-parir nettissimu kontra li għandna nkomplu. Għall-istess motivi li diġà semmejtlek fl-ittra li batlek konnessjoni mas suġġett għalli li kellem lil maġistrati u dawn urew l-orjentazzjoni tagħhom li żgur mhix favur tagħna. Wara l-pressjoni tal-Ministeru tal-Esteri Italjan, l-akkuża ta' trasmissjonijiet diretti kontra gvern ta' Stat Barrani u jaqbdu ma' kull difett biex iġibuh jiżen kontra l-każ tagħna. Xejn ġdid, dan diġà għedtu fl-ittra msemmija, il-każ jaħraq u mimli pressjoni mill-poter, Taljan u Malti bħala gvernijiet. Ma kienx jaf jgħidli meta se ssir is-seduta tat-Tribunal Reġjonali, iżda żgur li mhux qabel Ottubru. U l-impressjoni tiegħi hi li lat-Tribunal u lanqas il-Professur ma għandhom interess jew motiv biex jaġlu minkejja l-insistenza tagħna, għalkemm il-profs kellu jaġixxi immedjatament. Dan qed ngħidu għax jidher ovvju wkoll, ċoe maġistrati f'każ jaħraq li wrew diġà l-intenzjoni li jeħilsu minnu billi jiddeċidu li hemm ksur ta' xi klawsola kostituzzjonali u għalhekk jgħadduh lill-Qorti Kostituzzjonali, kif ukoll avukat li diġà jaf li qed jiddefendi kawża mitlufa. Dejjem qed nassumi li dan hu parir ġenwin. Ngħid il-verità ħassejt nimbarazzat ferm ninsisti kontra l-parir tiegħu, ħaġa li diġà ġratli mal-avukat Guastella. Wara li kont kellimt lil Lewis biex nara kif nista' nżomm motiv ċar fil-konfront tal-parir li tani l-avukat, jien insistejt li għandna nkomplu bil-proċeduri għaliex ma rridux li niġu kostretti naċċettaw minn xi parir tal-maġistrati li forsi jixtiequ biss jaħslu idejhom. Guastella skarta din l-idea u sostna li kemm hu kif ukoll li għandhom ħafna interess fil-klient tagħhom u meta jitkellmu mal-maġistrati dan jagħmlu ħax anki huma jkollhom ix-xewqa li l-każ jirbħuh. Tant li jekk isiru jafu fin-negattiv jagħtu l-parir tagħhom accordingly. Għalli Guastella, allura ma setax jagħti l-każ li ssibu avukat li qgħu jqum minn rebħa jew telfa u li l-uniku interess tiegħu jkun dak li jisloħ il-fis kemm jista'. A propositu, ma ninsewx li telfa ma' Tribunal Reġjonali barra li żgur tiġi strumentalizzata kontra l-partit, tfisser ukoll terfa bl-ispejjeż kollox. X'in niftakar illum fil-parir tal-Ministru Gaspari taqbadni korla kbira, għaliex jew kien jaf fiex kien se jdaħħalna u allura kienet malizzja l-avukat tal-Istat dejjem kien akkużatur mimli porvli, inkluż din id-darba li l-Tribunal Reġjonali reġa' żiedlu dettalji tal-pressjoni tal-Gvern, jew inkella ma kienx jaf x'qed jgħid, fis-sens li hu ma jkunx jaf x'inhu jagħmel l-avukat tal-Ministeru f'Katania, u allura l-leġġerezza grassa. Żgur li effettivament qisna rregalajnilu l-apparat kollu li jinsab siġillat. Skużani f'dan il-mument, però nħoss li hemm minna lill-Ministru li kien fid-dmir li miegħek jimxi bl-irġulija u minflok għamel bil-kontra. Dini l-fema tiegħi. Meta għandi qudiemi dan il-kwadru kollu, jekk tippermettili, jiena personalment ma fimx allura għaliex għandna nkomplu ma neħdux il-parir tal-avukat tagħna li jidher li kien oġġettiv ħafna, u speċjalment meta kellna qudiemna opportunità storika tas-sentenza favur tagħna mill-Pretura ta' Ragusa. Jien ħassejt li dan kien mument irripetibbli meta l-partit se taħada kollu li ried mill-lat politiku u morali tal-kawża tiegħu. Anki jekk din is-sentenza ma kellix is-saħħa li tneħħi s-siġilli mill-impjanti u aħna rridu wkoll li jitneħħew. Ma rridux ninsew fattur ieħor ta' ċerta importanza, jiġifieri dak li l-Partit Nazzjonalista qatt ma jissemma jew jiġu konsidrati l-interessi tiegħu fil-mertu tal-każ b'mod uffiċjali u dan għal raġunijiet ovvji. Dan ifisser li r-riskju u l-inkonvenjenti kollha li qed jiffaċċjaw ħbib tagħna bħal Nino u Salvuccio
wieħed l-inkonvenjent u liħor il-riskju li jiġi b'xi mod inkriminat. Inħossok tajli imma dan kollu għalfej qed terġa' semmijuli. Veru, però apparti li b'daqshekk ma nħoss li qed nonqos, jien magħmul forsi stram fis-sens li ma nafx naġixxi sempliċement ta' civil servant. Irrid nurik kif naħsibha jekk ma jkunx irnexxieli nikkonvinċi ruħi mod ieħor, u dan hu każ prattiku. Dmiri żgur qdejtu għaliex mexxejt mill-aħjar li stajt id-deċiżjoni tiegħek, però nħoss li qed naqdih ukoll billi ktibt din littra nojuża. Tislijiet Riċi. L-erba' 29 ta' Ġunju. Ġie Fader Peter jarani fi triqtu lejn Milan fejn fi ħsiebu jissetilja. Ġab li littra ta' Edi li kont nistenna. Tkellimna dwar l-għazzat kif illum bl-inizjativi li ħawu. Tkellimna wkoll dwar Malta, il-partit u l-problemi tiegħi. Tani parir ninsisti fuq is-soluzzjoni ta' Ruma. Infatti ċempel lil Lewis biex jgħidlu hu stess. Kien ħafna dubjuż li għandi nirritorna peress li kien pessimist dwar il-futur immedjat ta' Malta. U allura qalli li jista' jkun ferm aktar utli għalija u għall-partit li immur naħdem Ruma. U din hija littra li rċevejt minant Edi Fenegadami. Aziz Riċi. Grazzi għan-nota tiegħek rigward il-proċeduri qudiem it-Tribunal Reġjonali. Jiddispjaċini imma ma naqbilx mas-suġġeriment tiegħek li f'dan l-istadju nirtiraw il-proċeduri. Nippreferi li nistennew id-deċiżjoni tat-Tribunal Reġjonali anki jekk dan it-Tribunal jirremetti l-proċeduri quddiem il-Qorti Kostituzzjonali. Naturalment, f'din l-eventwalità nerġgħu nikkonsidraw il-pożizzjoni tagħna u jista' jkun li allura nieħdu d-deċiżjoni li nwaqfu l-proċeduri għaliex ma jkunx utli li nistennew aktar fit-tul. L-interess tagħna mhux rebħa morali biss fis-sens ta' pronunzjament ġudizzjarju li ma ksirna ebda liġi, iżda l-utilità li jkun disponibbli stazzjon minn fejn ittrażmettu. Jekk id-deċiżjoni tiegħek tkun dik li tirritorna Malta, allura nerġgħu nagħtu konsiderazzjoni sħiħa dwar jekk nirtirawx il-kawża, f'każ li din tkun għadha mhix deċiża qabel ma tkun wasalt biex tirritorna. Ninnota li s-sentenza tat-Tribunal Reġjonali li biha l-Ministeru jew min ingħata 30 ġurnata biex iġib provi, ngħatat fit-23 ta' Frar, jiġifieri kważi 4 xhur ilu. Naħseb li l-avukat tagħna għandu jagħmel li hemm bżonn biex it-Tribunal Reġjonali jiddeċiedi finalment. Niġi issa l-problema aktar importanti dwar x'se tagħmel inti. Nibda biex nerġa' nenfasizza li d-deċiżjoni finali trid tkun tiegħek u l-konsiderazzjonijiet li tagħmel int biex tasal għad-deċiżjoni għandhom ikunu biss l-interess tal-familja tiegħek u tiegħek personalment. Għannom tal-partit nerġa' nassigurak li aħna nsostnu kull deċiżjoni tiegħek kemm jekk tiddeċidi li tibqa' Raguża jew li tmur post ieħor jew li tiġi lura Malta. Sadattant ninformak li dwar Ruma m'hemm ebda tweġiba billi Bernassola hu introvabbli għaliex hu kandidat għas-Senat tal-Lago Negro. Ngħaddi biex nipprova nwieġeb għad diversi punti msemmija minnek. L-ewwel, effett fuq it-tfal. Inti trid tkun l-aħjar imħallef fuq din. Iżda jien jidhirli li mhux diffiċli li t-tfal fl-età li jirraġunaw bħal Massimo u bl-atmosfera polarizzata li hawn Malta jifmu li missierhom m'għamel xejn ħażin, anzi jissagrifika lilu nnifsu għal pajjiżna. Wieħed irid jiżen ukoll l-effett mhux pożittiv tal-assenza tiegħek li fil-fema tiegħi għandha definittivament tispiċċa. Wara l-vaganzi ta' sajf inti għandek tingħaqad mal-familja jew f'Malta jew barra minn Malta. F'każ li l-familja tiegħek tiġi miegħek barra, għandek tiżen sew l-effett li dan ikollu fuq it-tfal li jinqataw għal kollox mill-ambjent li mdorrijin fih u anki l-problemi tal-lingwa. It-tieni, għażla tiegħek. Inti tpoġġi l-argument li jekk tiġi din tkun għażla tiegħek u speċi int liberament tkun qed tpoġġi lilek bħal il-lupu. Jien dejjem derli li inti bqajt Raguża mhux unikament minħabba konsegwenzi li tista' ssofri jekk tiġi lura, iżda wkoll għaliex il-partit seta' u għad jista' jkollu bżonnok hemmhekk. Għalhekk jien ninsisti li possibilment ikollna deċiżjoni ta' Tribunal Reġjonali
anki jekk jirrinvija l-proċeduri qudiem il-qorti kostituzzjonali, għaliex allura ma jkunx hemm raġuni min-naħa tal-partit għaliex għandek tibqa' hemm li tolbok tifhimni sew. Int ma ġejtx lura għaliex bżajt mill-konsegwenzi iżda għaliex rrid tibqa' taqdi lill-partit. Meta dan ma jkunx possibbli aktar b'mod definittiv, inti tista' tiġi lura bid-dinjità kollha kif issemmi int. It-tielet, il-ħabs. Wieħed irid jiddistingwi bejn sentenza ta' ħabs u perjodu ta' detenzjoni mingħajr bail. Taħt dan ir-reġim xejn mhu impossibbli u wieħed ma jistax jeskludi definittivament għalkemm fil-fema tiegħi dan hu improbabbli il-possibilità ta' detenzjoni fit-tul. Rigward sentenza ta' ħabs jien inħoss li l-proċeduri jieħdu fit-tul u t-tul ikun favur tiegħek u l-probabbiltà li l-proċeduri jispiċċaw f'ġuri li intortament jitqies ġuri politiku. Sallum sa fenna fien, kull ġuri li fih l-akkuża saret għal motiv politiku spiċċa bil-liberazzjoni tal-akkużat. Inti semmi wkoll il-konsegwenzi ta' kundanna parti l-pina u fuq din jien jidirli li wieħed ma jistax jabbanduna l-isperanza ta' bidla fil-gvern u bidla fil-gvern kull konsegwenza ħażina tista' tiġi sanata anki f'każ estrem b'leġiżlazzjoni ad nominem. Ir-raba, il-mod kif tiġi. Jekk inti tiddeċidi li tiġi, sissa jien tal-opinjoni li għandek tiġi lura għaliex ix-xogħol tiegħek barra jkun spiċċa u għalhekk tidħol bl-aktar mod normali. Dan ma jfissirx li ma tkunx akkumpanjat minn xi ħadd anki ta' ċerta statura. Nittama li weġibtlek għal punti kollha li qajjemt int. Nerġa' ntenni li d-deċiżjoni finali trid tkun tiegħek u aħna nappoġġawk fid-deċiżjoni tiegħek tkun li ma tkun. Naħseb li tajjeb ukoll li meta tiddeċidi ma tibqax tikkunsidra aktar soluzzjonijiet differenti. Dan jgħod naturalment sakemm ma jkunx hemm tibdil sostanzjali fiċ-ċirkostanzi. Ngħidu aħna, f'Malta s-sitwazzjoni tista' titjieb jew teħżin. Jekk dan jiġri, jiena stess nafżak bit-tibdil ta' ċirkostanzi li jistgħu jinfluwixxu fuq id-deċiżjoni tiegħek. Kif taf, it-taħdidiet qed jitkomplew kull nhar ta' Sibt. Sissa d-diskussjonijiet huma abbastanza serji, iżda għad m'hemm xejn konkret u ma nistgħux nibqgħu żejrin hekk għal ħafna żmien. Riċċi, nirringrazzjak għal dak kollu li għamilt u għadek tagħmel u għad trid tagħmel għall partit u għall pajjiż. Kuraġġ, iċ-ċertezza tar-rebħa finali tkabbar id-determinazzjoni u l-kuraġġ tagħna u jien fir-rebħa finali ma niddubitax għalkemm għad baqalna kalvarju x'nitilgħu. Imma bla kalvarju ma kienx ikun hemm il-glorja tar-reżurrezzjoni u pajjiżna għad jerġa' jkun sabiħ kif nixtiequ aħna. Gawdi s-sajf mal-familja. Tiegħek Eddie. Il-ħamis 30 ta' Ġunju. Joyce, Massimo u Marco raqdu f'Ragusa. Father Peter telaq lejn Milan. Il-ġimgħa l-ewwel ta' Lulju. Filgħaxija ċempilli Eddie u qalli li l-jum ta' qabel splodit bomba wara l-bib tad-dar ta' Albert Mezzi. It-tensjoni reġgħet għolliet. Issa qed inċempillek biex ninfurmak li reġa' hawn tensjoni kbira u minix tal-idea li taħseb fuq ritorn f'dawn il-kundizzjonijiet. Hekk qalli Eddie. Dan ifisser li issa nabbanduna l-ħsieb li nirritorna u naħdem biss fuq is-soluzzjoni rumana bil-familja miegħi. Is-Sibt 2 ta' Lulju. Ġarrejna lejn Marina di Ragusa għax-xhur tas-sajf. Peress li l-appartament li kelli meta kont nittrażmetti stajt nerġa' noqgħod fih. Il-ġimgħa 8 ta' Lulju. Ġew jarawna Frank Giordmajna Medici u Manuela Bela. It-tnejn 11 ta' Lulju. Ġew Mario Callus, Hoch u Bobby Laurenti. Mario ġab li l-bicycle ta' Massimo. Sirt naf li Bobby Laurenti il-mexxej tat-trade union tal-bdiewa. Ħassejt sodisfazzjoni ntaqma personaġġ koraġġuż u mimli ħeġġa bħal Bobby. Mank li l-mexxejja tal-unions huma kollha bħalu kieku għandna possibilitajiet aktar qawwija li nirreżistu ir-renju minn tuffjan li ħaxejra aktar miftuħa ta' dittatura f'dawn il-ġimgħat.
l-4-13 ta' Lulju. Wara li kont ipprovajt xi 3 darbiet bla suċċess biex nifraħ lil Bernassola għar-riżultat elettorali tiegħu bħala senatur ġdid, dalgħodu ċempilli huwa stess. Fraħtlu, iżda qabel tajt staqsejtu wkoll jekk il-proġett li dwaru kien kelmu Eddi biex jiena niġi fl-uffiċċju tal-Unjoni Mondjali tad-Demokrazija Kristjana għadux jeżisti. ċoħe staqsejtu jekk dak għadux ta' min jistennih jew għandna ninsewħx kompletament. Għalli le, daku proġett konkret u li jien stess irridu jirnexxi. Infatti, l-għada kellu laqa propju biex dan jiġi definit. Għalli li jrid li jien naħdem minnu fih u jagħtini l-uffiċċju stampa u informazzjoni għaliex fi kliemu voljamu organizzarci bene. Għalli li f'dawn il-ġranet se jerġa' jċempilli. Jien bħal inħsat għax ma kontx qed nistenna li se jgħidli hekk. ċempilt malajr lil-Eddi biex ikun jaf u jsegwi sewwa x'se jiġri. Il-ħamis 14 ta' Lulju. Morna nġibu l-ħbib tas-sew tal-qalb tagħna Franco u Joyce u Christopher minn Sirakuza. Reġgħu ġew iżuruna. Oġobhom il-land, fraħna ħafna b'xulxin. Joyce tas-sew ħabiba li bdiet tidra s-sifer propju għat-tieni darba biex tiġi tarani. Għadu magħna tul iż-żjara tagħhom f'Marina. Is-Sibt 16 ta' Lulju. Mort fix-xatt ta' Sirakuza biex niltaqa' ma' Joe Busuttil tal-Kanada li kien ma' bintu Jackie, ma' missieru u ma' oħtu Rose. Joe li kien għal-vaganza f'Malta ġib il-vapur Għawdex minn Malta apposta biex jiltaqa' miegħi. Kien l-uniku ħin li stajt naraħ ftit, preċiżament qabel ir-ritorna Malta mal-istess vapur. Ġi Franco Spiteri Cremona miegħi. Kienet sħana u xita qawwija tul it-triq kollha, minn Ispika għal Ragusa u Pozzallo sa Sirakuza. Stennejt ħafna fix-xatt. Fl-aħħar ma min kont nitkellem għalli li kien hemm xi ħadd ixejjirli mill-vapur. Kienu Joe, Jackie u Rose u missieru. Mort niġri niltaqa' magħhom. Iżda ma stajniex għaliex huma kienu diġà abbord. Wara li skambjajna ftit ġesti ta' tisli u minn fuq u jien minn isfel ftemna li jinżlu isfel u nitkellmu minn wara l-ħabel tal-entrata tal-vapur. Kienu ħafna l-mintuffjani preżenti, kienu jidru x'inhuma ħafna minnhom minn wiċċhom u anki Mario Buontempo informani sew. Mort, iżda f'daqqa waħda Joe u missieru ma derux aktar u wara ftit nismagħhom isejħuli minn fuq. Għadd, x'ġara? Għaliex? Wiċċhom rajtu tbiddel. Joe sar aħmar u kien donnu eċċitat. Għaluli, fittex itlaq lura. Issa ponejt b'xi ħaġa tintel. Grupp minnhom bdew jgħidu, jinsolentawni u jedduni. Bdew jitfgħu xi fliexken lejja. Ħasbu li kont se nitla fuq il-vapur u kienu lesti għalija. Ma kontx sejf. Sellimna lil xulxin bħarsa twila u b'tixjir tal-idejn u tlaqt lura ma' Franco qalbi sewda. Aktar ikkonfermajt li l-odju kontra tiegħi għadu ma spiċċax. Insomma, biex inkun naf ġara sew, rrid inċempel lil Lewis ħalli jistaqsili. It-tlieta 19 ta' Lulju. Ġejna lura minn Taormina. Franco u Joyce u tfal waqfu Katania fejn għaddew l-aħħar 3 ijiem tal-vaganza. Tawni l-appuntament tas-sena d-dieħla f'Ruma, jixtiequ li mitqlu deb, u maħbib verament ta' min iħobbhom. Ħadna gost ħafna flimkien, ċempilt lil Lewis dwar Joe Busuttil, għalli li kien kelmu. Fil-fatt grupp ta' mintuffjani bil-perċib mes fosthom ċertu Grixti Piero ta' St. Luke's bdew jinsolentawni bil-klim tas-soltu. Grixti u mintuffjan pastas u magħruf għalli għamel lil tanti f'St. Luke's. Talab ukoll kamera ta' ritratti lil Joe biex jħodli xi ritratti u fl-istess ħin beda wkoll jinsolentani meta kien qed ikellem lil Joe. Kien hawnhekk li Joe u missieru telgħu jġibu l-kamera bi skuża biex jgħidu li nitlaq. X'ħin Joe ra li tlaqt, reġa' niżel bil-kamera ħalli jkompli jara xi rid. Iżda Grixti qallu li issa ma kellux x'jambija aktar għaliex jien kont tlaqt. Joe baqa' jiddiskuti magħhom li dan li għamlu ma kienx għad demokratiku u mill-lider tal-li prova jaqbes għalija Joe patta qares. Meta waslu Malta, xi ruħ tajba,
kelmet il-tadwana u waħħalhom xi 3 lira dazzju ta' xejn. Il-ħamis 21 ta' Lulju. Waslu ħdejna Frankie u Poli mifsud ma' Mike, Mr. Vincien u ċensu fi triqthom lura lejn Malta mill-Olanda Overland. ċempilt lil Joe u l-missieru dwar is-sibt f'Sirakuża. Iddispjaċihom ferm għalija, għaluli li ħassewhom disgustati għal dan il-barbarizmu kif sejjaħlu Mr. Joe. U rew miegħi simpatija u ammirazzjoni bi kliem sabiħ. Dawn huma ħbieb ġodda li għalkemm laburisti għandhom sens nobli, uman u huma sensibbli għal prinċipji tal-libertà u tat-tolleranza. Hekk irridu li nibnu s-soċjetà Maltija. Jackie kienet diżappuntata ħafna li ma ltqajniex. Joe qalli li għandu impressjonijiet negattivi fuq is-sitwazzjoni f'Malta u din komplet tiġi konfermata. Il-ħamis 4 ta' Wissu. Eddie went to Rome purposely to settle my job with the CDI. I joined him at the meeting with Bernassola which took place at the CDI office. Eddie also met Bernassola for lunch just before I arrived in Rome. They discussed my job. Bernassola confirmed the position already taken by him and Zaldivar and other officials. No agreement reached so far regarding the salary. This had to be defined later, even though Bernassola said that Demita had already committed himself on the subject in principle. All this and other details emerged from the meeting at Bernassola's office. The job is that of head of the Ufficio Stampa Informazione of the CDI. I discussed with Eddie various points related to my transfer to Rome together with my family. A lot of problems have still to be solved, but hopefully we can make it until the beginning of the scholastic year. Bernassola agreed to send me a letter of appointment after the political decision was defined. He also suggested another alternative, that is, to work with Janssen at the European Union of Christian Democrats in Brussels. Eddie and I disagreed. Work with CDI was expected to begin on the 1st of October. Eddie also categorically stated in front of Bernassola that he was against my return home in the present serious situation, as I would be made the scapegoat. In fact, the discussion opened with my question of returning. In the end, all 3 of us were satisfied with the outcome of the meeting. Bernassola was enthusiastic to have me work with him soon. Eddie was also relieved with the solution of my problem, since I was to continue staying away from home, thus avoiding the well-known repercussions. And I was also satisfied that in the circumstances that was the best solution possible. Honestly, I was sometimes having mixed feelings. Is-Sibt u l-Ħadd 10 u 11 ta' Settembru. Tard wara nofsinhar ċempillu Richard Kakija Karwana u qali biex nabbit transmitter fuq il-karozza u nieħdu immedjatament fil-port ta' San Vito a Capo fejn ikun jistennini xi ħadd bil-luzzu u nikkonsenjawlu. Dan it-transmitter kellu jasal Malta bil-moħbi. Lanqas kont naf li jeżisti l-post li semmini u allura tlabtu jindikali fejn jinsab dan il-post. Kif qalli ħdejn Trapani inħsat. Min Ragusa sa Catania u lejn Palermo u Trapani hemm traġitta madwar 6 sigħat bil-karozza non-stop. Richard Kakija Karwana kien deċiż. Tipika tiegħu din. Għattu li kont se nagħmel minn kollox biex nasal sewwa u fil-ħin. Dak il-ħin stess, qabbejt it-transmitter fil-luggage boot, tellajt lil Joyce u l-tfal u xi siegħa wara t-telefonata erħejnila lejn il-post indikat. Tard fil-għaxija wasalna Palermo fejn għaddejna l-lejl. Kmini la ta' filgħodu komplejna triq lejn Trapani. San Vito a Capo jinsab ftit kilometri qabel Trapani. Impressjonawna l-ismijiet ta' toroq bl-arbi. Ngħidu aħna żona minnhom jisimha Balata il-Bajida. Fakritna mill-ewwel fi Blata l-Bajda tagħna. Sibna ġmil ta' baħar blu li jisaħħar. Nadif u ċar imelles il-blat aħrax li wassalna sal-port. Hawnhekk sibna ambjent mimli siġar tal-palm li servewna tajjeb għal naqra del mix-xemx tiżreġ li xwietna. Iżda jien maritni għafimkien qabel ma nserraħ rasi li nkun ikkonsenjajt it-transmitter u l-whisper writer lil kaptan ta' Monte Pellegrino. Dan għamiltu f'nofsinhar neqsin kwart, meta sibtu jistennini. Kien infurbat kollox u jien ma kelli għalfejn inżidlu xejn u sellimtlu u tlaqt. Wara li kilna l-kuskus li kelar bissibu ħafna f'dawn l-inħawi, erġajna qbadna triq lejn Ragusa bla ma waqafna imkien.
wasalna f'postna tard billejl. It-tlieta 13 ta' Settembru waslet littra li kont qed nistenna bħerqa minn Angelo Bernassola dwar il-ħatra tiegħi bħala segretarju tal-Uffiċċju Stampa u Informazzjoni tal-Internazzjonali Demokratika Kristjana f'Ruma. Naturalment din il-ħatra qed tagħtini l-opportunità li nissetilja l-familja tiegħi wkoll barra minn li jien stess inkun inħossni aktar utli fix-xogħol ma' organizzazzjoni tal-Partiti Demokristjani. Ma nafx kif se tkun il-paga, iżda għall-inqas sar pass tajjeb. Il-ħadd 18 ta' Settembru. Joyce u tfal telqu lejn Malta. Il-ġibda lejn darhom kienet qawwija. It-tfal speċjalment kienu ansjużi ħafna li jirritornaw biex jaraw lil ħbiebhom. Anke ċkejken Marko kien ferħan li se jitlaq, naturalment il-ħerqa tagħhom hi naturali u mhux għax ridu jeħilsu minni, iżda jien ħassejt tal-weġa għax il-verità hi li ma wrew ebda sinjal ta' dispjaċir li kienu se jħallu lil missierhom warajhom. Ngħid li anki Joyce inqabdet bejn żewġ kurrenti interni ġo fiha, jien ma qed xejn dwar dak li ħassejt, imma fgajt ġewwa fija. Le, lanqas Marko ma jidher li nduna li jien bqajt waħdi, donnu kollox indara. Qed titfassal ħajjitna. Jien ma nistax naċċetta din il-qagħda. Allura jekk ma niċċaqlaq xejn, ħadd ma jagħti pass. Il-partit mhuwiex tant sensibbli, anzi nibża li qisu ma ġara xejn li kważi rġajna bdejna Ottubru ieħor mifrudin minkejja tant kliem u intenzjonijiet tajbin li dan Ottubru għandu jarana flimkien. Peress li għandi biżżejjed programmi ċari, Joyce telqet bħalli kieku kollox is-soltu. It-tfal fl-iskola tagħhom St. Aloysius u Stella Maris u fi ftit ġranet oħra tibda is-sena skolastika u biex nissetilja Ruma bil-familja fejn noqogħdu, skejjel, eċċetera, għadni ma naf propju xejn. It-2 ta' Settembru, il-birthday tiegħi, x'jum ikraħ, waħdi bħal ta' qablu. Sar il-funeral tal-mama ta' Eddie, battlu ħsieb ta' solidarjetà b'xewqa kbira li rid inkun viċin tiegħu f'din is-sija. Lewis reġa' l-darb'oħra mhux ġej Ragusa, peress li l-partit tawwal il-programm tal-indipendenza. It-23 ta' Settembru, din hija ittra lil kap tal-partit, Aziz Eddie. Din l-ittra ġejja f'mument meta qed inħoss li se nagħlaq ħidma tiegħi fil-kamp tax-Xandir minn Ragusa għall-partit. Fl-istess ħin ħarst il qudiem biex nidħol għal ħidma oħra f'Ruma. Kif taf tajjeb kull deċiżjoni li provajt nieħu kienet dejjem ta' ċerta diffikultà. Ix-xewqa li nirritorna f'pajjiżi tibqa' l-ħin kollu tħeġġiġni, għaliex jien inħoss li bħala membru militanti fih dan il-partit posti li nagħti semi hemmhekk farti, f'dari, ma' sħabi li qed jagħmlu sforz kontinwu biex naraw titjib fis-soċjetà tagħna. Taf tajjeb li mhux minni jonqos li nara x-xewqa tiegħi li nirritorna s-seħħ. Konxju li din il-ħidma f'Ruma mhix ħarba, anzi, bil-kontra hi kontinwazzjoni tal-kontributum li tiegħi favur il-kawża tal-partit li qed issir minn barra l-pajjiż. Kull ma għamilt f'Ragusa u anke meta stennejt inattiv għal bosta xhur jien gburi li qdej dmiri tranquill u bla dispjaċir jew komplessi oħrajn. Konxu mill-fatt li qdej dmiri u basta. Dan ix-xahar kellu jwassalni lura Malta. Hekk konnet naħsbu, iżda paċenzja. Il-parir kien kontrarju. Minn barra ċ-ċirkustanzi anki għaliex is-soluzzjoni ta' Ruma tista' tkun utli wkoll. U għalhekk naqbel perfettament li quddiem prospettiva pożittiva utli m'għandix ninsisti li niffaċċja sitwazzjoni diffiċli għalija personalment f'Malta fejn nista' nkun biss sagrifiċċju passiv. Nifhem li l-partit tagħna, militanti u attivisti għandu bżonn u mhux vittmi omja għar-realtà. Intant għada Joyce u t-tfal se jirritornaw. Verament jafsa li b'kull intenzjoni tajba ma rnexxilniex nevitaw għall-inqas għalissa. Wara jien nintefa biex inħejja trasferiment f'Ruma. Lil Bernassola għandi nkellmu fil-bidu tal-ġimgħa. Hemmhekk nagħmel ħilti kollha kif dejjem ippruvajt nagħmel u nittama li x-xogħol jirnexxa s-soddisfazzjon tiegħek u tal-partit kif ukoll għal dak Bernassola u għall-Internazzjonali Demokratika Kristjana. Nifhem li hu xogħol ta' impenn u ta' ċerta responsabilità li lest naffronta b'kuraġġ u bil-prudenza possibbli. Nino qiegħed jutilizza l-apparat sakemm il-partit jiddeċidi li jiddisponi minnu. F'dak il-każ jkun jixtieq li l-partit jagħtih żmien ta' madwar xarej sakemm jirrimpjazzah peress li l-istazzjon tiegħu jkun qed jiffunzjona. Naturalment hu wkoll jimpenja ruħu li jżommu f'kundizzjoni tajba u funzjonabbli sa dakinhar li l-partit jerġa' joħodha lura.
Hawn nixtieq ngħid li b'dana kollu jekk tiġri xi ħaġa lill-apparat f'idejn Nino, xorta jkun diffiċli għall-partit u għal Nino li tiġi stabbilita r-responsabilità. Nino għamilha ċara miegħi li hu jkun responsabbli għall-apparecchiatura li tinsab għandu fl-istudju tiegħu, jiġifieri għal kull ħsara u jew ser eċċetera jirrispondi hu. Ċempilt lil Lewis biex niċċara dan il-punt. Il-fatt li se nitlaq jien se nħalli vojt anki f'dan is-sens. Nino ħabib sinċir tagħna u jixraqlu fiduċja, però xorta tibqa' sitwazzjoni imbarazzanti għal kulħadd. Madankollu, dini fil-fatt is-sitwazzjoni li se nħalli u naħseb li eventwalment ikun tajjeb li l-partit jieħu pożizzjoni definittiva ta' x'ikun irid jagħmel. Skont ix-xewqa tal-partit wieħed ifittex l-aħjar soluzzjoni. Min-naħa tiegħi nibqa' nsegwi kemm nista' din il-problema u jew il-ħidma. Naħseb li għalissa nagħlaq hawn. Qabel nitlaq mir-Raguża nerġa' nkellmek. Inġeddet l-ola stima lejk u nixtieqlek minn qalbi dak kollu li tinħtieġ f'din is-sija hekk diffiċli, konvint li twassalna l dawk iż-żminijiet li Malta tanti ħerqana li tikseb. Tiegħek Riċi. L-4-21 ta' Settembru. Se nibda nħejji għal Ruma, iżda għadni mollejx il-moral. Anzi ninsab beżan li ma mmurx infalli f'dan it-trasferiment li qisni qed naqbes fid-dlam. Għandi bżonn ta' ħafna kuraġġ mingħand il-partit u l-ħbieb. Iżda l-partit jinsab medja l-aħħar bil-problemi tiegħu tal-pajjiż. Allura nagħmel kuraġġ li nnifsi u nimxi. Naturalment il-problema tal-flus qed kompli tħabbatni u jekk ma jkollix f'idejja kollox inutli għaliex ma nkunx nista' nagħmel il-vjaġġ lejn Ruma. Aħseb u wara li ngħix. It-3-27 ta' Settembru. Lewis qal li ġej nhar il-Ħadd 2 ta' Ottubru. Sa fl-aħħar wara tant sulluzzu. Naf li mhux minnu jonqos, però veru wkoll li hu l-partit, mhux hu li donnu mhux dejjem jifhem l-importanza li għandu jiġi s-Segretarju Ġenerali biex miegħi jara din il-ħidma f'Raguża b'mod xieraq. Din ħidma u missjoni tal-partit. Barra milli jien personalment għandi wkoll ferm bżonn ta' xi kemmtejn x'niskambja. Il-Ħadd 2 ta' Ottubru. Wasal Lewis u ġie wkoll John Dalli. L-idea hi li Lewis bħala Segretarju Ġenerali jiġi personalment biex jagħlaq il-missjoni ta' Raguża u juri li l-ħbib tiegħi ta' Raguża sens ta' gratitudini għal dak li b'xi mod tagħmlu miegħi. Personalment ukoll rid li t-trasferiment lejn Ruma jkun biss komplija tal-missjoni politika f'ambjent u b'ħidma differenti. Il-preżenza ta' John Dalli bħala l-Financial Controller tal-partit tfisser settlement ta' problemi ta' kontijiet, x'se jsir bl-impjant ta' television u tar-radju u naturalment kif se nsolvi l-problemi tiegħi personali f'dan ir-rigward. Fil-għaxija organizzajt ċena fil-ristorante tal-ħabib tiegħi Fabio. Dan u wieħed mir-ristoranti favoriti tiegħi b'ambjent u kċina familjari u tassew tajba. Iċ-ċena ta' ċerta formalità u Lewis ringrazzja lil mistednin Nino Criscione, Gianni Cintolo, Salvuccio Nicita, Paolo Di Noto, Pippo Gurrieri, Maurizio, Guglielmo Carnemolla li hum iżewweġ l-Irene minn ħal-Qormi. Lewis faħħar ukoll il-ħidma tiegħi f'Raguża u sostna li ma nistax nirritorna Malta minħabba l-kriżi politika li hemm b'mod speċjali fil-konfront tiegħi. U iżda spiċċa b'messaġġ ta' tama kbira fir-rebħa ġusta tad-demokrazija. Nino u l-oħrajn kollha apprezzaw ħafna dan il-ġest u rew dispjaċir li se nitlaqhom. L-għalda kelli kollox lest biex nitlaq lejn Ruma bil-karozza. Min-naħa tiegħi ħassejt it-telfa ta' dawn il-ħbieb. Sitt komfort, għajnuna u kumpanija. B'mod partikolari nofs il-ħbiberija ta' Nino u Franca, Gianni Cintolo, Guglielmo u Irene. Ma ninsjomx u nibqa' grat lehom. Se nimmissja l-pastiċċerija Olimpja ta' Giovanni Di Martino. Raguża hija belt ħelwa, kwieta, storika. Raguża saħrek bil-bini barokk. Id-daħla lejn Raguża speċjalment fil-għaxija idea stupenda u suġġestiva. Nistħajjilha presepju mixaw. Modica, Xikli, Vittoria, Ġaratana, Marina di Raguża, Comiso u Chiaramonto Gulfi huma bliet karatteristiċi li kont inħobb inżur ta' spiss. Xikli belt antika bi tradizzjonijiet qawwijin kienet isservi ta' post kummerċjali internazzjonali fejn il-Maltin kienu jitħaltu ma' kommerċanti Ġermaniżi, Venezjani u Franċiżi u oħrajn. Kont inħobb infittex fil-biblioteka antika ta' din il-belt u rnexxieli nsib diversi dokumenti li jirrakkontaw ir-rabtiet storiċi tal-Maltin ma' din in-naħa ta' Sqallija. Lokalità ħelwa u romantika dik ta' Donna Focata li fiha hemm il-palazz antik li tant jifforma parti mir-romanz ċelebri Il-Gatto Pardo ta' Lampedusa
li nħadem mal-iskrim mid-direttur famuż Taljan Luchino Visconti. Insomma, l-inqas not din ta' Ragusa bħala rabta politika mal-kawża tal-poplu Malti favur il-libertà u bħala soġġornalija mimli b'esperjenza ta' umanità u b'tifkiriet storiċi li skoprejt b'tant pjaċir. Ciao Ragusa. L-erba' 5 ta' Ottubru. Ippakkjajt il-bżonnijiet essenzjali għalija fil-karozza. Amara ħwejjeġ oħrajn personali ħallejthom warajja sakemm iwassalhom li xi ħadd li jkun ġej Ruma. Fejn se noqgħod ma nafx, iżda lissa bbukkjajt kamra tis-sorijiet Franġiskani Maltin ġewwa Ruma. Louis u John telgħu miegħi sa Katania minn fejn qabdu l-ajruplan lejn Malta u jien bqajt sejjer fi triqti lejn Villa San Giovanni. Minn hemm naqbad it-tren, nabbi l-karozza u l-għada nisbaħ Ruma. Intant qabel ħallejna xulxin sellimt lil Louis u lil John b'afsa ta' qalb. Awgurajna l-xulxin ix-xorti tajba u jien se nkompli fejn ħallejt f'Ragusa minn ġewwa Ruma sakemm inkun nista' nirritorna f'pajjiżi. Il-ħamis 6 ta' Ottubru. It-tren daħal fi-stazzjoni Termini fit-8:15 ta' filgħodu. Irqatt mhux ħażin. Issa sibt ruħi f'belt kbira. Ftit kuntatti prattikament berna s-sola tad-Demokrazija Kristjana li naf li qed jistennini. Dan l-aħħar sirt naf ukoll il-George Cremona, student tal-Mediċina, l-ewwel student Malti li beda l-kors bil-ġemelli ta' Ruma. L-ambasċata, naturalment, għalija daqs li kieku mixen. Inħoss sensazzjoni ta' issa hawn qiegħed u rrid infendi għal rasi. Mela nagħmel kuraġġ u nibda niskopri l-ħajja tiegħi ġewwa Ruma. Iżda kien sewwa li f'din l-ewwel ġurnata f'Ruma iltqajt ma' Dottor Censo Tabone li kien ġej minn Brussels u bon fit-triqtu lejn Malta. Għalhekk wara li settiljajt il-bagalja antis-storijiet mort via del plebiscito 107 fejn iltqajt ma' Censo Tabone. Staqsini dwar il-familja u dwar x'se nagħmel f'Ruma. Tkellimna fuq l-għadad. Naturalment l-għadad tfisser ukoll l-impjieg tiegħi. Tfisser li jien għadni marbut mal-partit u ma' Malta f'dan il-mod uniku formali li però mhux aktar fil-prattika. Il-paga waqfet, il-bolol tal-insurance waqfu biex ma jiġix akkużat biksur tal-liġi dwar l-idħil barrani u Dr. Tabone spjegali li kun aħjar li l-għadza ta' kull kuntatt miegħi. Jien ma ħax pjaċir biha din il-ħaġa iżda ma nista' nagħmel xejn. U marant il-President tal-Konrad Adenauer Foundation, Joseph Tesi, u tkellem fuq il-qagħda preżenti f'Malta u dwar il-kooperazzjoni mal-għażad. Għalli li tkellem ukoll dwar il-każ tiegħi u sab ħafna min irid jgħin b'xi soluzzjoni prattika. Dr. Tabone iltaqa' wkoll ma' Forlani f'Palazzo Chigi. Għalli li Forlani jassigurah li l-Gvern Taljan mhux se jagħmel ebda ostakolu biex il-Partit Nazzjonalista jkun jista' jkompli jwettaq il-battalja politika favur ritorn tas-sistema demokratika fil-pajjiż. Ma ninsewx li kien il-Gvern Taljan wara l-elezzjoni tal-1981 li stiġilla l-istazzjon ta' televiżjoni tagħna wara li ċeda għal pressjoni u r-rikatti tal-Gvern ta' Mintoff. Għalhekk din l-assigurazzjoni ta' Forlani ippastajjeb favur il-battalja politika sakemm tinstab soluzzjoni għal kriżi. Ħsieb li kien se jkolli l-okkażjoni li niltaqa' wkoll ma' Bernassola peress li kont qiegħed l-uffiċċju tiegħu. Iżda se narah nhar it-tnejn. Il-ġimgħa 14 ta' Ottubru. Din hija ittra li ktibt lil Joyce. Aziza Joyce, dawn l-ewwel ġranet tiegħi f'Ruma fihom xi ftit diffikultajiet. Kif semmejtlek fuq it-telefon nista' nifhem li l-bidu diffiċli dejjem. Ix-xogħol għandu joġobni, fih tiegħu, però sakemm jasal libes nittama li nilħaq nissetilja ħafna mill-problemi. Għalissa qiegħed naqra ħafna dokumenti dwar l-internazzjonali diċi biex nieħu idea u sfond sew. Fl-istess ħin blajnuna ta' kollegi oħrajn inħejji xi press conference u nara briefing notes li soltu jibgħatu kull xahar. ċoj bil-mod il-mod nibda nieħu over ix-xogħol tiegħi. It-triq twila, però l-pass moderat tat-Taljani jagħtini ċans nissetilja. Illum wasal Gabriel Valdez taċ-Ċile. Għada ġej Zaldivar li żgur nieħu gost nerġa' niltaqa' miegħu. Fl-10 ta' Novembru ġejja konferenza tal-European People's Party u l-Unjoni Ewropea diċi f'Ruma. Edi għandu jattendi. Barra mill-elezzjoni ta' Andreotti bħala President tal-Unjoni Ewropea diċi se jkun hemm ukoll udjenza mal-Papa. B'xi mod għandi nkun involut. Kif tara dan hu xogħol li żgur għal interess kbir. Però hej, din li ma jagħmlux l-affarijiet ċari u konkreti mill-ewwel tagħtini fastidju wisq, speċjalment il-kwestjoni finanzjarja. Malli wasalt Ruma wieħed ħabib tiegħi qalli, f'Ruma għal kollox trid taraf tistenna u tieħu paċenzja għax kollox b'ritmu baxx isir,
pero fl-aħħar kollox jisolvi ruħu. Beħ, nista' ngħid li danu veru sissa nittama li naslu. Bernassola ferm interessat li organizza sew l-affarijiet, pero jiena għandi l-problema tal-familja miftuħa beraħ. Ma nistax nirrassenja ruħi li noqgħod mingħajrkom aktar fit-tul. Ikun diżappunt enormi jekk sal-miliet ma taslux. U diġà qed naraħi berraq. Mhux minni jonqos, lanqas mill-availability ta' appartamenti, irrid li noqogħdu flimkien. Fiduċjuż li meta tiġu il-ħajja ħruma għandha toġobkom, anke l-itfal. Is-sorijiet, nies mill-aħjar, jilqawni, jgħinuni, u kollhom pregati la Vergine, Mater Dolorosa, viżiti lil Marija delle Lacrime u sejrin, u jinġu nofshom. Dbissima minn taħt laj ma tonqosx lanqas. Imma dik li norqod meta jgħidu huma fl-10 ta' filgħaxija bla television hi kbira wisq. Il-kanċelli dumu ma jiftħuh għax ikunu jitolbu. Trid tistenna bis-sabar kollu li xi darba tasal is-soru biex tiftaħ f'dik it-tranquillità kollha. Imbagħad bibien oħrajn imsakrin, eżattament tassedjat. ċwievet, katnazzi, kanċelli. Jien stess ikolli 3 ċwievet biex niftaħ 3 bibien, ħalli nasal sal-kamra wara li s-solu tkun fetħit li xi 3 oħra. Immaġina ftit. Nitla 70 tarġa kull darba. Skiet perfett. Biex naqta ftit niftaħ ir-radju kważi full blast. Għax mank l-asfur ma jsaffar. Il-kolazzjon bejn it-8 u 8 u nofs ta' filgħodu. Wara xejn. Però rranġajt ma' sorella gustuża biex meta nasal tard tħalli li t-termos. U ftemna. Tajtom 2 kili ta' biskotti di mandorla tal-Olimpja u ħadu gost bihom immens. Tfal tal-azilo jgħajtu u jiġru. Insomma, kunvent li reġa' xeħedni 18 sena lura. L-aktar bil-numru 49 taċċella, l-istess numru li kelli bħala fratel ta' San Pawl, ġewwa r-Rabat. Il-telefon kollu problemi, ġieli noħdilhom f'daqqa madwar 150 ġettoni. Jieħdu qata, boros minn hawn u boros minn hemm, messaġġ ma jasallix, għax kulħadd jaqbad it-telefon u jekk tinserta xi soru miskina minn dawk tax-xogħol tal-idejn, tispiċċa ma tinftihemx. Irrid ngħid li hawn indafa perfetta, il-karozza parkjata, nasal fi kwarta fl-uffiċċju biex ngħid kollox kif inhu, però xorta waħda mhux komdu, issa naraw x'nagħmel. Għandi opportunità nippassiġġa ħafna fit-toros bih ta' Ruma ċentrali u tant niftakar Fedi, xi vista fil-Knisja nagħmel ukoll. Rajt film li oġobni, fino għall-ultimo respiro u biħsibni nara aktar, però mhux sakemm qiegħed fil-kunvent. Iltqajt ma' Paola, Tatonio u Mrs. Gazan li tant tħobbni. Ferħu bija ħafna u anke jien fraħt bihom qed nagħmel ħbieb ġodda. Inkun spiss ma' George Cremona, se nintaqa' ma' Agostino Fleres, insomma nara kif ngħaddiha. Però ħsibi u biss li nġibkom hawn, u mbagħad inħossni aktar ftiegħi. Kemm nixtieq nitkellem aktar ma' tfal, dejjem kemmtejn fil-qosor u bil-għaġla. Nittama li qed iġibu ruhom sew f'kollox. Ipprova nżel għal magħhom kemm tista'. B'nub jermak jekk ma jirnexxilniex nagħtuhom kull ċans li jitalmu mhux bis-skola meta qegħdin fl-aħjar età. Insomma nitlob lil bambin biex jieħu ħsiebhom ferm aktar f'dawn is-snin li jinsabu f'din il-qagħda. Jiddispjaċini li ma nistax inkellem ftit lil ħbieb bħal Franco, Joyce u Tonio u oħrajn, selli li ħafna li huma lissa. Nagħlaq. Selli għal mama, għal ħuti u għal tad-dar tiegħek, għal ġirien u l-ħbieb. Bus li tfal għalija u l-akbar bewsa hija għalik flimkien ma' Happy Birthday. Richie. Post scriptum. Isma' dwar is-sorelli. Ara meta ngħidlek li nixtieq ma nibqax fil-ħajja tal-kunvent jew inkun niċċajta dwarhom, m'għandekx toħodha b'xi sens ta' ingratitudni tafx lehom. Għax tassew iduru bija jaraw li dak li hu bżonn ma jonqosnix, jorganizzaw talpalija mela, veru l-madre ġielhom jitolbu għalija. Insomma, veru mdawwar b'nies tajbin. Kważi ngħid li qed inħoss li qed nitlaq b'xi guilty conscience fis-sens li għax ġibajt. Nipprova nissaporti aktar. Ma rridhomx jaħsbu li ddejjaqt magħhom anki għall-appartament qed jippruvaw li, infatti jistaqsu lit-tfal kollha tal-ażilo jekk rawx xi affittasi fil-bloks tagħhom, ikkellmu wkoll lill-kuntatti tagħhom. Jien min naħa tiegħi nkun ġentili magħhom u nikkoopera mat-timetable u nosserva l-eżiġenzi tagħhom u ma nippruvax napprofitta ruħi għal xi trattament speċjali b'ħafna eċċezzjonijiet favur tiegħi.
kultant noħdulhom il-pasti u xi kejk sabiħ u ġmiel u nimxu. Insomma, qishom qed jaqilbuni għal magħhom. Forsi nsir kappillan tas-sorijiet, min jaf x'nisma' kieku. Ciao, Richie.